ġilqlajt ġamata minn nies, ma tistħix fader titkellem dan mod fuq it-televiżjoni. Taqbel il-Knisja timponi il-ċellabat fuq is-saċerdoti tagħha? Le. Inti ġieri għamil sess? Nasib ħammur ma tojjed, issa darbina kollha. Skont xi titkellem fuq livell ta' sess xi jfisser, imma jagħmel sess. L-iktar ħaġa li kont inħoss nieqsa jien m'għandix tfal. L-abort huwa xi ħaġa li jiddividina kompletament. Il-kelma infern ma teżisti imkien. X'għandu jimmotiva l-bniedem biex ma joqtolx? Bil-defaw najdu kelma l-buzz Mil-wahda neħibu t-nejn Nifmux dwar x'qadrednu Nistaqsu kifu x'fatta u fejn Mela, tlaqna? Merba, nilqakom għal podcast illum fl-studio miegħi għandi lil Father Karm. Father Karm xkun jomu? De Battista. Father Karm De Battista. Ma Father Karm De Battista li ġej mill-MSSP. Again, ħan interpella l-Julian, MSSP, xi tfisser eżatt? Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl. Għal min forsi jiftakar diġà kelli taħdida ma' xaħat mill-MSSP, dak kien Father Martin Cilja u kienet waħda mill-aktar taħdidiet li baqgħet miegħi għal żmien twil u għal daqstant konsegwentament għandi ħafna kurzitajiet u jiena ħerqan ħafna biex ikolli din it-taħdida li se titħaddet dwar l-istorja tal-Knisja, l-Knisja u s-sess, il-Knisja u l-moralità, l-istorja personali biografika ta' Father Karm. Insomma, ħerqan li nibda, però qabel ma nibda nixtieq infakkar li hemm għatta sponsors, għatta negozji li jagħmlu dan it-tip ta' konverzazzjonijiet possibbli u li mingħajrhom aħna ma nistgħux inkomplu għal daqsent ir-rakkomandazzjoni tagħna hija dejjem li fejn tistgħu tagħmlu użu mill-sostenituri ta' dan il-podcast, mill-prodotti u servizzi ta' sostenituri ta' dan il-podcast. Dawn huma il-Hungry Hippie, il-Browns, il-Vinja Capricci by Abram li tuna dan il-whisky ferm delizzjuż. Il-Jericho, grazzi wkoll lil-Maple li jipprovdu sourdough għalija u għal-patruni. Grazzi wkoll l-Apex Media, il-Derek Meats, grazzi wkoll il-Garmin, il-Kutriko, l-Cabs, il-Ferrara Casa u l-Teatru Malta li jidir li fit-22 u 23 ta' Lulju ġewwa l-Park Nazzjonali ta' Taqali sejtella wirja ferm interessanti, jiena ferm kurjuż dwarha. Minnaħta hija kitba ta' Karl Fiorini li ħolo din il-ġabra ta' mużika li hija mirata għal klip. Jiġifieri hija wirja li l-udjenza prinċipali tagħha huma il-klip tagħkom. Ġu minn fejn jistgħu jġibu il-biljetti għal din il-biċċa tax-xogħol? teatrumalta.org.mt teatrumalta.org.mt u jekk qed narsam /events/feed-do. Jew le, ma qed nikkomplika d-dinja b'mod eżaġerat li ħadd m'għandu bżonn. Imma ħanitfawlhom il-ħolqa fid-deskrizzjoni u ħwejjeġ oħra minn daw. Mela, aktar minn hekk l-appell tal-aħħar patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tgħinuna li nkomplu jkollna taħdidiet ta' din is-sura, jekk tixtiequ tkunu hawnhekk fl-istudio parteċipaw magħna, jekk tixtiequ li tkun tistgħu issaqsu il-mistoqsijiet tagħkom lill-mistiedna, patreon.com/John Malija, issieħbu mal-komunità li hija r-ruħ biex nibqgħu fuq it-tematika tal-lum ta' dan il-podcast. Like, share, daw l-affarijiet kollha, naf li ngħidhom b'mod naqra frivolu ma verament huma ta' għajnuna kbira għal dan il-proġett. Dak kollox minn naħa tiegħi. Tlaqna, jien u Father Karm De Battista. Bro, tant għandi interessi dwarek li ma nafx minn fejn se nibda. Għandi din il-problema jek. Però Julian tan il-parir li nibdew b'episodju biografiku tiegħek ta' meta kellek accident bil-karozza. Tajdilna dik l-istorja x'qal li jista' jkun li tkun punt ta' riferiment għal bqija tat-taħdida. Alright, interessanti, ħafna nies insomma jibqgħu jiftakru din l-imbirka storja. Mela jiena meta kont Form 5 ħanamel low levels, eżattament low levels,
Kont bat ma realtà ġdida, bdejt insir naqra spirituali għaliex bdejt attendi prayer meeting u allura talimt il-kitarra u bdejt nikteb ftit songs u daw qalu li isma' sejri ngħawdex taħna nagħmlu livin ejja kanta u qasam l-esperjenza tiegħek x'ġaralek. U għattilhom ma naħsibx tax 15 ġara bdew levis ommi mhux ħatħallini. U kien iż-żmien fejn il-karnival kien isir f'Mejju. U għallu nabda fil-karnival u għattilhom li ma nistax, żgur fil-weekend ma nistax, u 2 u 3 tal-karnival ejja tnej u tiġi lura 3 lejl wieħed. U mhux ħatqadd. Min kienet jagħmel Daw l-Imbirkin Patrit ta' Soċjetà Missjoni ta' San Pawl. Daqshekk inti assoċjat magħhom. Ma tkun żgħira mill-żmien attendi xi laqgħat. Mill-fond triet patri ma tarajx. Allura lejlet tlaqt kollox. Imma daw baqgħu jiġru warajja b'xi mod. U meta kien hemm din l-esperjenza, talbuni mmur naqsam l-esperjenza, kont ktibt song propju fuq hekk. U għallu lejja ġibi kitarra u kanta song u qasam l-esperjenza magħhom. Ara mort it-tnej fil-ħodu, bad il-kitarra ġdida, kitarra ġdida ferħan bija. Tlaqt għal-vapur ta' u dex. Kitarra akustika jew kitarra? Akustika. Kizmin kien Echo, l-Echo kienet popolarissima, kienet kulħadd miġnu fuq l-imbirka kitarra. Netkellmu 70s. Ġifieri, allura, mort ta' u dex, wasalt hemmhekk tlajna morna f'dar ta' istitutek, morna nejnu tfal, ċajtaw ma' tfal, nilabu, bat warra f'senar morna r-Ramla. U jina, ommi għart li għara ma tinżilx tom, mux diħu ġirieħ, f-nommijiet, diħu ġirieħ, għandak l-eżamijiet, u kif ħatmur, mux ħadu studja, u daw kolla għattulom kolla form 5 u kolla, raħan għandu kodba maħna, għandu studjaw, ġem benġil ta' mod tajjeb u ħallit nimur. Ma dawk nizlu jomu vera minn qatt jelab il-futbol, jiena futbol, nomi ħobb imma futbol. Allura qatt bat iktib tal-poeżiji ta' bil-Malti, insomma qatt nistudja fuq ix-xatt hemm ir-Ramla. Meta ġeja biex niġu lura, qalu wara dak li nizlu jomu jmorru l-ewwel jieħdu għax kellna ħafna tfal, kemm żewġ van wieħed, kellu żewġ trips. Allora ma l-ewwel trip ġilura lina u tilgħin din l-imbirkotela tan-Nadur minn Ramla Nadur u do ma telgħax dal-imbirek van waqaf. U jiena aħna żilna somma, u kellem wieħed mill-brothers għal inta dek tagħmel cross country għetlu, għalija niġruha. U qabel talab niġru. La tala l-van, għad bil-qeda wara fej kont. Min kien dal-saqsik? Brother, kien l-lum saċerdot, Francis, mu Farriġi. U morna niġru. U allora meta tela l-van tela fl-axħar saplilna u tlajna u jien għad qoddim, miflok il-posti għaj fej kont, u dan l-imbirek brother kien ħdejja u l-brother li ħarsuq. U nizlin il-nizla ta' Nadur li għamlet snin jien niftakar għamlet 4 snin għawdex. Għamlet snin dejjem biżrar għatma kienet asfaltata din birka triq. U nizlin din nizla. Jien għatlabtom iġibu l-basket għax kien kont bil-qeda wara, ġejt bil-qeda qoddim. Batt il-Dunkar marġi bejt nistudja la kien kont tifel bil-għal. U nizlin din birka nizla u dal-brother għax damet domna biex tlajna u kollox bada jgħagġel. Insomma, nizlin il-nizla, din nizla biżrar u nizlin jgħagġel. U jina għetnara qabes korozza u nizlin fl-imkienek ta' liħor dan wavan bej il-bibin kienu miftuħin għaddiju, dak iżmien xej bibin miftuħin għaddiju, ma xej seat belts ma jizistux. U nara dan tal-korozza nizlin bil-mod, da tfiela magna tfiela biex franka ftit petrol u nizlin u għed nimpikaw dal-van minn li 17 tifel, iktar minn li suppost. U nizlin kun nara trak ġejjin, nara trak. Mbagħad dan x'ħajjagħmel, ovvjament kellu jislow jaw joqgħod wara li ieħor dan mhux flok Min slowja l-fan slowja? Ma slowjax kellu jagħmel hekk, ma slowjax dan bżiet iktar l-speed biex jaqbżu. Il-fan żied iktar l-speed. Il-van tagħna. U allura meta ġi biex jidħol hekk skidja u libna dorna ġifieri jien. Idejja ħarġet minn ġol windscreen, dan jien qiegħed fuq quddiem taħti hemm il-magna taħraq, naxbeh għożi taħraq, ġira su l-isfel, idejja l-windscreen inkisret u l-van bħarġ ma nafx kif ta' u feċ, idejja ġiet barra mill-windscreen taħt is-saqaf. U jint kaxkar taħt is-saqaf. U ħbat rasi b'xi mod żgur, naħseb intlift ftit sekondi, għax il-momenti dak il-ħin ma tibtax il-raġuna, ta' ma nafx il-muħtana kapaċi naħseb jiddilja ma trauma billi jiddilja ma ħabbod differenti. U f'kot jedem taħt. Niftakar
xoħsejjes, xġieċ, u l-magna fuq rasi tirrejzja. Għalix, u kol ħat jgħajet, t-tfal kif għafna, t-tfal kol ħat jgħajet, ħat esplode, ġbeddet il-ħed-duħan. Da diesel ma esplodix, ma kux tifem. U jien jetem taħt u għetnejt iż-zik, għadni kem biddilt ħajti. Tajt ħajti l-mulejt, tifo, speċi ġejta unek biex namel esperienza naqsam maħħom kif għalla għet misli ħajti u kif jett jiddilja. L-istrat għad mux tab xej għalla jitilqu kolħati. Nifek għal raġuni għek ta' tifel. Dak il-moment biddejk taħt il-van, inti t-proċessa l-inġustizja li saret miegħek. Dak il-ħin, plus illi għaw nizel iż-żejt tal-magna fuq wiċċi, għaw dem, kod isni fen tal-Milan, ma najċ ħamru għaxim il-Marsa. Impossibli li fen tal-Milan. ċertu sakrileġġi li anka inti ma tistax. Attent, vera. Bil-belbot imma fil-ġolbiba, għallu kont miftuħ fetħa tajba. U għax naftak għalbat għacċat il-belbot imma għax kont vera saqajja kienet tinħal-ħara. Ma nafx kif kont jgħat. U ħajsplodi, jiena niftakar l-ewel il-kitarra. Mbagħad il-mami xħatajt, il-laħwa, daw doħsibitek, u ħajsplodi. Interessanti il-mami xħatajt. X'kellek sens taħtija? Le, miskina, naf li għom jitħobni immens, u xħatajt li kun taf laħam splodejtela taħt il-magna ta' dil-fan. Kont qed tinkwita fuq id-dulur li kont kienet ġarrab ħabba ma kont tħoss li ħabba fik jew kont tħoss li sempliċement ma ħassniex guilty. Ma ħassejtekx guilty. Forsi naqra guilt kien hemm ta' falfejn għax baqgħet insisti li ma niġix. U jiena bqajt ninsisti u kienet tipproteġġik ħafna. U mhux daqshekk, le mhux daqshekk. Ħabba l-eżamijiet, mhux għax mhux ma mmurx għawdex, le scouts dejjem campings u hekk le ma kienx problema. F'dak il-punt il-livell ta' uġieħ xej zero. Dejjem. Sal-lum, għatma najt illi u dejja u ġatni. Xej, għat kawara, u ġejt operat minnax kif il-darba, eccetera, ġviri. Imma, għalfej taħseb li għax l-affarijiet li semmejti suppost ikkawżaw u ġeħ. Ma nafx najdlek, ma nafx li spiega ħalif li twas nam, ek, xejn. Dejja, inti tista tara aktar mill forsi qed jaraw l-oħrajn. U kif qed tgħid l-istorja isek qed tgħidli li kont pjuttost kalm ukoll waqt l-episodju. Sakemm ġara dan kollu l-isplodi, ma nafx jekk kontx niddiskrivix li nifsi bħala kalm, ma nafx. Imma meta kont qiegħed meta f'daqqa waħda qed tisplodi, narajt għaddejja u ħdejn wiċċi kien hemm l-stopper dak iż-żmien il-magna ta' diesel twaqqafha b'dak il-mod. Hemm stopper taqbad tiġbdu u jintefa' l-magna. Xi dak ħdejja eżatt. Nara dilit taħlet u waqfet il-magna. Once waqfet il-magna jien kon kalm. Vera l-lum niskanta bija nifsi u kol taġvir, ma vera kont kalm. Kew għabba di jaqsam il-madum ta' parsija mill-karate u għek. U bdejt najlu, għajja bil-karate tijak, bat t-tfal kolla ġru. Għasam il-val ħanoħroġ. U daw bdew jgħidu ħabat rasu, miskin, ħabat rasu. Tilifa. Daw jgħazbu jina, vera kont kalm. Once intefa l-magna, jien kont rajt, mbagġi, sa tabib kien hemm hemmhekk, ġi fit-triq, ġew in-nies provaw jerfaw il-van biex noħroġ idi. Ma felħux, rġew tal-qwa, da oħra, naħseb. Imbagħad ġabu kantun, revolvan, poġġew il-kantun, ħriġt idejja u idejja ħarġet sewda, sewda u ċatta. Il-muscles kollha tal-qwa, muscles għandi wis. Ma dożi kollha tal-qwa. Allora kif rajtat, il-laħwa żejt. Nista' naraw. Tista' għandek tidha xekk aħjar. Dawa żejt tal-magna, qed iżejt l-iswed tal-magna, nafx jekk jistgħu xaħti ieħor. Noħdu l-ritratt ta' idej taħlin tal-law jekk jogħġbok. Mela. Xow ta' idejja tajjeb. Nis ġerment saqajhom juru xi ħaġa jiena idejja tajjeb. Yes, ma hemm business tajjeb fiha. Iva vera. U ġiet tat-tabib qabad xugaman milli kien dawru qallu ħudu l-isptor. Xaw xi kien. U ħadni l-isptar, żanżanna l-isptar sajfajna fin, żanżanna l-isptar ta' għawdex kien ġdid dak il-nar. Jiet l-ewwel accident tal-isptar ġdid kien għadu jiftaħ. U morna l-isptar. U l-konsegwenza ġifieri għada sal-lum itik problemi, kellek problemi bl-iżvilupp. Ridu hemm storja ħafna twal, kieku ngħidha kollha nieħu anke 3 sigħat jekk trid imma kienu tabib kienu jaqtaw idejja għaliex minħabba, sorry, ngħidha ħażin għax hawn l-awċin jismawna, qed kont rid jaqtaw li idi. Sewa. Idi. U ħġieġ, eċetera, dom 6 xhur 7.
ħġiġ ħirġi minn kullum kien, biċċi ħġiġ minn kubtejja, minn kullum kien bdaw ħirġi. U safret għanti ebdaw ġieħ. Xejn, tal-ebda ġie. Bad mort l-isptar, ta' temmek, u bdejn saqsir ta' għamel. U għan fej ma għataw lek. Dan il-tabib, issa, nien kod mur dal-mirak prayer meeting, da kien ħin kien hemm prayer meeting għaddej, se kienx qed jitolbu għalija u kienx maħduma Alla semaħħu minn hemmhekk u lili iddeċida li dan l-imbirek tabib kien professur għawċi vera tajjeb. Da kien 3 ġimmat qabel l-strike tat-tobba ta' 77. Kien dik idea ta' dak iż-żmien kien l-strike 3 ġimmat qabel ta'. Ġedda tabib u għalli sorrajt, għalli santuk injection, ta' għalli torqot. Jien ma kontx naf x'ġara, ma wara sfert naf għaliex kelli ħbib anka tobba u għallu li x'ġara dan iddeċidew li jaqtaw idu, ma badejt. Isma' jen iċċansjaw, vera miż-żejt kollu, da żejt vera perikolus, iż-żejt tal-magna ġo idu nġewwa. Allura qalu mela entu, natfu kemm nistgħu. Ġabu l-iktar żibel mill-kienet fis-sens li dejja naqra oħra ma' sens li kien hemm naħseb neħħawh kollu. Għallu bat l-injections, proċess ta' da grafting, Le, grafting għad ma kun bak ħafna wara mbat iġri. ħafna iktar Ġrali grafting zaħira. Imma meta tajt li komplew jiċċatjaw lek il-muskulatura, ġviri tant bdew jolku l-muskoli. Natfu għasew, dan għal, u deħ mux ħajżaħ. Ok, għal-pijat ovvja li biex ħallu. Ma tal-assestetikament kun għada jem. Daqsek, kollu naqabil. Għatandu 15-16 sena da tifel miskin blajt, etc. U ħallewa għek. Injection kussizzjat bil-lejlu bil-nara għajmuni f'nofs tal-lejt u injection għamil ċit. Ma l-pjan kien li ġifiri torqot u jamputawk? Ma konċ naf, jien mek, zgur kien. Ma irridu jgħadu l-ommu, Le, ma nafx, le, għax daħal dak iż-żmien telefon ma kien għaddara ħna, ġifieri kienet xi ħaġa urġenti, kien hemm superjur li kien qiegħed ġol konvent hemmhekk Għawdex, għandna konvent Għawdex iż-żebbuġ, u dan daħal responsabliju u firmaw li jidħol responsabliju tal-operazzjoni. Seta tiġri b'dak il-mod dak iż-żmien illum ma tagħmilix. Naħseb l-etika llum differenti. Ċertat il-jettenti il-mamata dik l-età u ġenitur. Imma idejk id-doq llum. Mbagħad dan suppost qatt ma kelli nuża, eżatt. Qatt ma kelli nuża, niftakar għamilt ħafna snin jekk bidel. Għamilt l-eżamiet l-ewwel level skola l-isptar. Dik interessanti għaliex xi 10 snin ilu bejwed ieħor ma nafx ngħidlek eżatt. Kien hemm raġel wara qudiesina qadis ir-rabat. Wara qudiesa kien hemm raġel kien għaddej u għalli isma' nista' nkellmek naqra għatlu mhux soġbina x'għatlu għandi qudies oħra jew għandi xi ħaġa oħra ta' oħra. Għalli għatlu int fejnti għalli hemm ir-rabat għatlu tiġi xi ħaġa l-iskola. Għatlu jiena nkun hawnhekk għalli għatlu għandi l-officer santakta. Iva għalli niġi. U ġie u dak kien jaħdem fl-edukazzjoni f'dak iż-żminijiet, eċetera, ta' żmien tal-accident ġifieri. U kien qed jgħidli x'jagħmlu ma jagħmilx u problema tal-intertet u qatt ma ġie l-quddies iktar, ilu mis-60s qatt ma daħal knisja, tikellmu x'imkien lejn l-80s. Aktar tard. U mbagħad għalli ma smajt il-mużika tara kif qed idoqqu bħalissa fil-knisja u ġejt nittawwal bil-kurzita ħabba l-mużika. Għalli mbagħad kif kont hemm bdejt tipriedka inti għax sema l-alleluja. Bdejt tipriedka għalli huwa dar raġel naħseb jifhimni hekk irraġunaw. U ġew qatt jgħidli li qatt ma maqgħuddies u hekk ħafna affarijiet bħal dawn. Għalli min kont għandi f'edukazzjoni, għamilt ħafna affarijiet għalli darba għalli dejjem iġġiliet għalli ħabba low levels jiġu mill-Ingilterra nħassu bil-liri u mbagħad jitilfu kollox jiena tħallestek kollox hawn. U mbagħad speċi jkun hemm tifel ħasra jkollu xi accident ġo ħaġa u jitlef kollox, jgħiduh il-flus lura u kont nirrabja għalli allura rrenġajt biex għall-inqas xi ħadd ikun jista' jagħmel d-darju fil-isptaq għallu dik jistela stess. Għalli ma kienx hemm tifel li weġġa Għawdex għalli u rrenġajtlu għalli u għamel l-ewwel eżamijiet għamilhom kollha l-ġol isptar. Għetlu fis-77 dak kien, f'Mejju tas-77. Kif taf għalli? Għatlu dak kont jien. Der raġel għam bikja da raġel sewek, bikja għahda u għannaqnu jibki. Mbatt, ma nafx, ġara, ma ġarax. Għajduħ bibju? Le, tam, għat marajtu ktar, għet jarana, ejja, għanra kax vera. Imma, ideja ma faqiċ, fil-sens, dat l-twaba ma jollewx. Sewa? Ma jikkooperaw. Blabda, mot, le jina nħosom talaw ma jollew ma jikkooperaw. Għal-tarra, le? Mekku, għamilt pjanu sa grade 6. Tarani, kont mur ndoq din jaddeja sajjeb u di sejra hekk id-doq. Allora kien jiwaqqafni x'tagħmel. L-ispjega. Kif id-doq b'dik lid? Ġiet aħjar sa ċertu punt, kien iktar saħħa, għax l-isfel nafas. Pon ma nistax nagħmel.
Aspol, ma Puls nawġom, ħieħ. daw ma nawġomx. L-izbaħi jekk ma jolewx. Ma kif nawġom hekk jiġu dritti minn fuq u ma mbagħad ma jinżlu bl-ebda. U bizmin jibet? Kif daqqa ġifieri, inti daqqa tħossa sewdi. U zgur, għax għettu dawk il-blekizi Bil-black tammek. keys, U inti tħoss għawek ġifiri għandek. Mux kollum kien għandi feeling le. Fekk jgħidu li tuħasel ċekja l-ilma bidejk l-oħra, It-talima ċentrali jew lat ta' talim li ħadd minn dan l-episodju. Ekku, għalija fesfret ħafna dina tatni, l-għanet għet li jien xej maħiqaf jaqtala qalbi fil-ħajja, xej maħaniqaf u dim ħmerijiet, jien kont vera, tifel zaħir kont baħna, kont fidil, kont nibza minn delli, kont it-tip li noqot lura ħafna, jien għatma lejt idejja fil-klassi, la biex nsaqsi għaz biex nirrispondi, kont nkun nafta, ma kontx noqt l-idejja, blebda mod, ġvi dak it-tip ta' tifel kont għal. Imma imbat, ma wara l-accident kont għetnejt. X'sawrek dak it-tip ta' tifel taħseb? Sawarni fuq, I can be myself. Le, qabel ma dejt minn dan il-proċess. Għalfejn kont daqshekk timidu u riservat. Ma nafx, għandiċ minn xie missiru għom li għaw ma kellix ovvijament, sammitu t-nej. Xie missiru għom li kienu mistħija, jow kienu jgħodu l-ura, jow ħagġa għahra t-nej li jom ma kienu. Ma nafx kif tlajt b'din l-insekurta kbira, low self-esteem tal-ostra jinta taħt l-art. U mbagħad isu meta kellek dil-interazzjoni, inti tqis dal-mument isu interazzjoni mal-mortalità, mal-fatt li jisma' infinitudni għal-ħajja u jekk jien ħankompli ngħix ħanejx b'mod. Jien kont ġiġa deċiż li ħajsplod il-vana ħammut. Ġifieri kien ġiġa ċara jien wasal saw. Mbagħad dispjaċini walla kif jaħdem, eċetera, mbagħad fil-fsaskin esperjenza qawwija sabiħa li kelli spiritwali għajdilha li trid kienet illi wara dan kollu jiena bejt ngħid jew ħassejt Alla qed jgħidli imma jien hawn. And that was enough. Mhux infiq u mhux ħanisplodi u mhux jien hawn. U dik kienet xi ħaġa illi għada sal-lum jekk tgħid li inti x'ni spiritwalità tiegħek, Alla jeżisti u Alla huwa miegħi dejjem. Ma għandix għalfejn qed nitlob biex ikoll Alla miegħi. Ma nitlobx biex nersaq lej Alla jew biex Alla jkun fiċin tiegħi. Jien nemmen li bħalma dil-arja we are breathing stardust. Għalix, qed nagħmlu dak il-Big Bang li Alla ħalaq kollox u allura this is all God in our life. Preżenza f'dak il-każ tista' tispjegalna naqra iktar fil-fema tiegħek in-natura ta' Alla x'inhi? Namel dan n-sirsun joġbin. Podcast tijak. Il-natura tal-la kif kif inti daqsek ċert li Alla qiegħed miegħek? ċert għaliex jiena barra li di l-esperjenza bidliet li totalment ir-realtà ta' kif jien għajt inħares lejn Alla, di l-esperienza tal-accident. Alright, ma ħanaqbad naqra dak il-moment biex nifhem isu għaxawek isu imbidel it-traġit tiegħek tar-relazzjoni. F'dak il-moment meta inti qed tgħid Alla għalli, f'dak il-moment Alla għalli ma jimpurtax, jiġri xi l-konsekwenza ta' li tkun xi tkun, jiena qiegħed hawn. Meta tħoss li Alla komunika daw l-affarijiet miegħek, kif tħoss bliema mod ikkomunikahom? Bebda anġlu, ebda vuċi, mis-sema, ebda realtà, hija esperjenza. Esperjenza li inti dduqa u tajt illa din għandha tobma tajba. Jiena ħobb nagħti dal-eżempju ġona. Inti għad doqt custard apple? Custard apple? Frotta. Le. Fiċċilu forsi jritorjielu. Custard apple hija monstru ta' frotta stramba li se tgħaddi minn id-dinosauri. Bajtra ma iktar eżotika jizmu. Jgħidu la custard apple biex tiftaħha jisek għandek custard ġo fija, safra minn ġewwa, krema, isa krema, eċt il-Pakistan kelli waħda fil-ġnien u għat ma doqta konna la vera stramba u għat marċindu. Għanda pattern li jek. Ma tixbdek xej għallin. Le, dak il-pattern għal xi raġuni darrasni ħafna ma nafx għalfejn. Għalek. Insomma, il-custard apple sewa. Mbagħad jiena don biex doqta. Għamilt 3 snin ngħix ġo dal-post. Dil-custard apple tree qiegħda barra minn hemm, barra mill-bib tal-ċina u qatt ma missejta. Ma darba l-istudenti li kellna ħarġuha mill-friġġ għamluha fil-friġġ biex tkun friska.
U saru l ħinu tal-qu, ħallew hemmhekk u għatħandu 10-30. U doqta. ċoħan tajba. Taġiġ tajrid mu tixri għaw Malta u tiġi tajba, ma ngħidlekx bil-fors. Imma minn ġo siġra, hemmhekk fil-post fejn tikber. U kienet vera tajba. Għajd li jena kif sar ngħaddilek it-toma tal-Kaster Depin. Daqshekk ieħor dil-esperjenza ta' Alla, daqshekk ieħor it-toma ta' Alla, daqshekk ieħor l-understanding which is not logical ta' dak li jiena qed ngħidlek jiena Alla dejjem. U din xi ħaġa li ijem u mhux provata, jekk inti tajli provali l-Alla jgħidlek li Alla mhux daqshekk ċibta. Ma tarajx. Nipprovalek il-Alla, tfal jgħidu li skola. Provalna li Alla jeżisti. Nipprovalek li Alla jeżisti. Nsosu jdiġi n-natura ta' Alla ftitilu. Natura ta' Alla, nispjegare x'inhi n-natura ta' Alla. L-uniku konklużjoni li hemm teoloġika jew biblika anzi l-kelma aħjar hija Alla huwa imħabba. Anything less than that is rubbish. Is rubbish. Right. And there's a lot of rubbish in our religion, maħabba fek. Għax it's less than that. There's a lot of rubbish in your religion. Big claim. Maħabba. Big claim. Mela. Maħabba li mux ta' dak il-level ta' Alla u maħabba. U nipritkaw ċuċati. Oh, ok, mela. Qed tiftaħ ħafna kaxxi li huma ta' interess kbir għalija għall-udjenza tiegħi bla dubju. Naħseb ħan nistaqsik l-iktar mistoqsija ġenerika ma forsi importanti biex imbagħad torjentana l-bqija li hija li huma l-ikbar ċuċati li tippritkaw. Li Alla jkastiga. Li Alla mhux kapaċi jirbaħni. Li Alla jikontrolla kollox u ħna jisna. Kont zakon il-appell subateo. Takat il-appell subateo, għazzajt subateo, no? Kont titfaħħom l ħagġa ta' ma tiflikja tlet minnom mill-plejers un battu tilab. Jilabben tiflikja la u tiflikja le. Jisu Alla jgħot jirabbina b'dan mod, jisu li Alla ħalaq u mbagħad l-affarijiet jiġru għaliex aħna nitolbu, mbagħad jiġru għax nitolbu. Li Alla ħalaq xi ħaġa sabiħa ħafna, u meta ħalaqha qal tajjeb ħafna, u meta ma xi ħaġa Alla mhux jiena, u qal tajjeb ħafna ma missiex. Għalli għaddejja. This is reality. U l-avvenimenti kollha koroħ li jseħħu, dak Alla kif jidħol f'dak ir-rendikont ta' tajjeb ħażin. Il-problemi daħħalni l-Alla. Il-problem li aħna daħħalna l-Alla fej? F'taw l-affarijiet, għax inti kif jidħol Alla? Xiex jidħol, fej jidħol? L-ewwel il-ħalliq, l-Alla huwa l-ħalliq ta' kollox, le? Mhuwiex il-ħalliq ta' kollox? Huwa Alla l-ħalliq ta' kollox. Mela aħna wasalna l-Big Bang u min m'għandix problema ma' l-Big Bang assolutament. Ġifieri Alla ħalaq del-Big Bang, mela ħalaq xi ħaġa għamelek u ħarġet. U mbagħad wara biljuni kbar ta' sekli, eccetera. Bdew jiżviluppaw l-affarijiet sakemm wasalna llum 2023 qegħdin hawnhekk aħna jiena u inti npaċċu. Din ir-realtà baqgħet isseħħ. Meta Alla ħalaqa u ħalaqa tajba ħalliha tibqa' sejra. Jiġi virus ta' ilu u qatel miljuni, mhux biljuni, qatel miljuni wkoll. Il-virus għamel xogħlu. Għanna ngħidu għax kulħadd jagħti glorja l-Alla billi tagħmel dak li għal. L-asfuri pespis billi jagħti glorja l-Alla li nitkellmu b'dak tip ta' diskorsi aħna. Ma kokka l-virus qed jagħmel xogħol ma tagħmel dak li jagħmel u dak xogħlu. Il-virus jaħdem bil-mod kif huma is-sofferenza hija wkoll parti mid-diżin ta' Alla. Skont għalli ma' sofferenza t-referi, jina nista' naħolqok ħafna sofferenza zejda bla sens. Eżatt. Jina ovvjament dik l-iktar li turtani bħala konsegwenza tal-esistenza, speċa naċċetta u naħseb li huma ħafna reliġjonijiet li jaċċettaw li s-sofferenza hija impliċita fil-ħajja tal-bniedem u la darba inti taċċetta inti jista' jkollok ħajja ta' ħafna iktar ħelsin u kważi ħafna iktar ferħ. U tbaqgħet jinqas bħala konsegwenza dan il-feedback loop. Però mbagħad hemm sofferenza li hija inutli forsi l-iktar eżempju ovvju jew arketipiku huwa sofferenza ta' tfal morda pereżempju. Jekk Alla huwa dak li jiddiżinja kollox u b'konsegwenza wasalna sal-punt fejn għandna l-eżistenza u f'din l-eżistenza għandna wkoll it-tfal li qed iġerħu
xi xorta ta' kankru li jikawża ħafna ġieħ. Alla ħasbal ximkien jew alla dejjem kellu speċa kif tifmu inti ovvjament għax inti tagħti l-interpretazzjoni tiegħek. Jew alla dejjem kellu f'moħħu li fid-diżinn tiegħu dak it-tifel se jsofri. Fid-disin ta' Alla ħalaq xi ħaġa li sabiħa u tajba, ma dan it-tajb kollu, ma f'din realtà kollha ta' din l-eżistenza tal-univers ħieħ, eċetera. Hemm niżvilupp bioloġiku ta' affarijiet iżviluppaw. Naturalment żviluppaw ħafna affarijiet, aħna kultant babasna sobajna x'imkien ħolqna l-problemi wkoll, imma mhux kull ħaġa teżisti ta' sofferenza ħallaqni naqqas. Hemm xi ħaġa li hija parti minn natura, minn realtà. Mela qed isir terremot, mitu ħafna nies, mela għamlet maltembata enormi s-saħalija li hemm min jgħid li x-tortana x'aħna babasna man-natura u babasna ma' ħafna affarijiet oħrajn u ġibna ħafna diżastri, imma id-diżastri ta' din id-dinja ma nħolqux dal-aħħar mit-sena. Għamilna xi ħsara dal-aħħar mit-sena minn hija ħsara qabel ma kemmx ħsara fid-dinja, għalhekk qed dejjem hemmhekk. Dik hija parti mir-realtà ta' dan il-kreazzjoni. Il-dinja għadha qed tiksa, għadha qed tiżviluppa, għadha qed waqt li qed jiġri dan kollu naturali, normali ħafna, hemm il-bniedem li qed jgħix fuqha, allura x'imkien tiċċaqlaq, eċetera. Bħalma qed jiġri dan hemm realtajiet fejn jiena kont b'saħħti sħabi 3 darbi COVID daħlu kienu pożittivi u daħlu ġo sodda u għamlu kwarantini waħda wara oħra. Ma tmeġru li xejn għadma x'għandi ħaġa speċjali iktar minn tiegħek. Ma nafx hemm realtà fin-natura tiegħi li jiena imma għaliex dak biskien bata qed joqgħod ġewwa 15-il ġurnata jew 14 u jiena ma kellix problema. Jien batejt mhux hu. Għax għamilt ix-xogħol kollu tiegħu. Ma is-sofferenza li qiegħda fid-diżin tal-ħajja, qiegħda hemmhekk fit-talim kattoliku u forsi kif tinterpretaħ int biex minna titnissel xi xorta ta' talima. Iva, jekk inti intelligenti jew inti kapaċi tħalli r-realtà talmek, allura hekk taħroġ ovvjament. Ma mhux qiegħda ssirek biex ikun hemm it-talima, imma jekk inti mhix kapaċi tuża r-realtà li qed tiġri, inkluż il-ħażen, u tħalli dan il-ħażen jgħalmek xi ħaġa bis-sens u jkabrek, allura nibaħna jeżistu ħafna nies bħaħna mhux kapaċi iħallu r-realtà. Hawn min, meta tiġi xi ħaġa diffiċli ħafna jiġru żewġ affarijiet jiskont jiena. Jew titkisser, jew tikber. Hemm min imur naħa u hemm imur naħa oħra. Jiena jiddispjaċini li hemm nies li jitkissru ma' kull ċuċat, kultant anke affarijiet sar, aħseb wara xi ħaġa kbira ħafna. Tal-mod ta' kif iħarsu lejn ir-realtà, jien naf jisu speċi ommi ma titmut qatt, mal-ars tmut ommi ta' tmut ommi jiena rrid nitkisser. Mhix parti mir-realtà tan-natura, mhix din l-iżvilupp u din il-mixja hija hekk. Imma hawn min ftit ilu kont qiegħed bil-qiegħda ma' waħda anzjana u qalt li fadi jitlob għar-raġel ta' qalt li għaliex telaqni għalt li hu miet insomma tira dispjaċini u titkellem fuq dan il-livell u wara li damet tissemmi u ngħid ngħidilha x'kien jismu biex interessa ruħi fiha miskina li tieħu gost irrakkontali qatt nistaqsija. Fl-aħħar ġitni l-kursità u għattela kemm ilu mejjed. Għalt li xi 31 sena. Għandi problema ma' di realtà, ġifieri inti 31 sena, mhux qed ngħid li min qiegħed hemmhekk u qed jgħaddi minn din ir-realtà qed nitħaq bih jew nirridikulah. Ma tara xi ħaġa sabiħa fiha dik. Ma tagħmilx mixja impossibbli, ma tistax tagħmel ma tħallix din ir-realtà tagħmellek mixja li tkabrek. Imma meta bdiet titolbok biex titlob għal dil-persuna, x'taħseb li xtaqet tieħu minn dak it-talb? Xtaqet li jekk qiegħed b'ximkien lil minn din id-dinja xi ħadd qed tindukraħ jew xi entità li qed tindukraħ? Ekku, ġeneralment titlob għalhekk però magħha qalt li wkoll titlob għalija. Għax hija qatlu fatt to be honest jiena għedtilha ħanajlek ta' r-raġel tiegħek qed igawdi l-ġenna għax dak jitkellmu fuq dal-livell li għal nitkellem fuqhom dal-livell qed igawdi l-ġenna hija ħartlob għalik ta' mhux ir-raġel probabli titlob miegħi għalik. Għedtilha inti importanti li jien naf. Saġġi punt kważi rrid ngħidha l-ftit ħajja li baqalek. Xa bis-sens tax għandek ftit ħajja u X'jiġifieri tgħix ħajja bis-sens?
Ġifiri tgħix ħajja bis-sens, ġifiri tgħix ta' uman sħiħ, ġifiri tħalli realtà tal-ħajja tmexxik minn ħaġa għall-oħra, ġifiri ma tiqaf qatt tiċċaqlaq, ġifiri għandek mixja illi ma tħallikx fl-istess post. Ġifiri tikber. Jien nara kull ħaġa li ħalaq Alla, kull ħaġa li għandha tiżviluppa. Għandha mixja, l-univers għadu jikber. Jikber b'mod allarmanti tal-aħħar skoprejna. Dal-aħħar ġil-biraħ l-ula ma ftit sinilu, mhux ħafna. B'mod allarmanti qed jikber. Dan huwa prototip ta' kull realtà oħra. L-affarijiet kollha li ħalaq għandhom dan il-proċess qisu. Ġifieri jiena wkoll jien nemmen li inti tikber timmatura tiżviluppa fil-mentalità tiegħek fil-mod kif tħares lejn il-ħajja u l-mixja kollha, dik kif tgħix bis-sens, kif inti li timmatura. l-umanità tiegħek. Għandek il-valur tal-iżvilupp, sewa, però hemm żvilupp li huwa aħjar minn ieħor, għax inti jekk tiżviluppa f'sens ħażin, inti tista' dejjem tikber fil-kriminalità pereżempju, jew tikber fil-manipolazzjoni, jew tikber qed toħodni biex x'inhu apparti l-idea li tiżviluppa. X'għandu jinforma dak l-iżvilupp biex dak l-iżvilupp ikun wieħed tajjeb. Li kull ħaġa tagħmel inkluż jekk inti taxxaqa u tagħmel żbalji kbar, li inti tħalli dawk l-iżbalji wasluk biex tifhem, taraf, tikber minn dik ir-realtà. Għadha baqgħod tajli inti għandek storja tiegħek, storja fejn inti għaddejt minn ħafna realtajiet u llum wasalt sa hawnhekk. Għaliex għamilt dik il-mixja. Jiena ma nara ebda xejn ħażin li meta kont baħnana għadek żgħir u boħħirrieħ u għamilt ċuċċati kollha li għamilt. Enti għamilthom, m'għandix problema li għamilthom. Kien kolli problema kbira li kieku bad droga u kissirt lilek innifsek u kissirt il-familja u l-kulħadd miegħek. Kien dispiċini fuq dak il-livell, mela le, għax ħadd ieħor bata ħabba fik kieku. Imma li inti għaddejt minn din l-istorja u li inti ġon li inti llum, dik l-istorja kienet kellha importanza kbira. Kif kont il-baħnan jien, kif kont ma missejt ma xej, jien ġibissejt ma drogi, jiena mixxat il-marsa minn melqa, tajjeb. Kont missejt ma drogi, mela le, kont noħodhom isħab u nitfaħħom għall-imsaten fil-baħar, xaħt il-melqa. X'kien tkun ir-reazzjoni tal-bib? Fil-bib u b'ħafna ġlied, ma kien jafu li l-intenzjoni kienet tajba u naflik ma ġabux b'xejn, ovvjament ukoll, imma nimsasen ħadu gosta. Alright, mela, għanet najdu li għalik ħajja bis-sens hija ħajja ta' żvilupp u minkejja li tibda forsi minn punt jew tkun għaddej minn ċertu episodi li jafu jkunu problematiċi, inti temmen li fil-fidwa. It's a nice way to say it, fil-fidwa. Kull ħaġa li qed tiġri tista' tpasslek għal xi ħaġa żball. Nasib li qed nipprova nistaqsi huwa jekk jiena nkun qiegħed pereżempju mitluf fid-drogi għall-argument. X'inhu l-punt ta' referenza tiegħi biex jiena nbiddel is-sistema ta' valuri tiegħi biex nkun nista' noħroġ mid-drogi, għax id-drogi għandhom ħafna affarijiet li huma attrajenti ħafna sewwa u tasal punt fejn inti tagħmel titfa' kollox fil-miżien u tajtu hija billi nkisser il-familja ma qed noħu gost. Sewwa. U tiġri. U xajqu, żgur li tiġri. F'dak il-każ, ħansaqsi lilek bħala Father Karm. X'tagħmel minn dik is-sitwazzjoni? X'tagħmel jimmijaw jew x'nagħmel jkun fjajjena. Ta' ġudizzju fuq dik is-sitwazzjoni. Le ma qabla ġudizzju jiena min jien biex nazzarda ngħid li jiena nista' nifhem qalb ta' xi ħadd u niġġudikah jew nikkundannaħ fuqha. Mhux lilu. L-azzjoni nifis. Għax inti temmen fil-fidwa żgur di vera evidenti fik, ġifieri speċa anke kif tkellimt fuqi li napprezza ħafna. Tapprezza l-fatt li bniedem minkejja li għaddi minn żminijiet turbulenti kapaċi jibiddel ir-rotta. Però biex jien inkun nista' nażel li nbiddel ir-rotta, irrid li inħares lejn is-sitwazzjoni tiegħi, ngħaddi ġudizzju fuq dik is-sitwazzjoni u ngħid ismani, dan huwa mument ħażin, kif qed inġibru fid-dinja qed inweġġa' lin-nies u jien għandi bżonn inbiddel ir-rotta. Però dak il-ġudizzju jrid isir. Ekku, u dak ngħidu
self-awareness, bl-Inglis, self-awareness ma nix kelma oħra bil-Malti, ma ħsibx insib jiena kelma, hemm self-awareness u inti kapaċi tieqaf u tirrifletti. Xi ħaġa li nħares li ħafna żgħażagħ illum u nduna li hemm min kapaċi jirrifletti ħafna qas biss jibda qas jinteressah li jaqaf jirrifletti ftit. Imma xi mod taħsas issa jew x'taqla daqqa sew. Ġeneralment you need to touch rock bottom, il-qiegħnet tal-esperjenza biex tiġi f'sensik u tajdi the only way is up. Allura nitla' minn hawnhekk. Ġeneralment jiġri hekk, jew ħafna nies qabel ma jaslu hemmhekk ma jiċċaqalqux minn fejn huma. And it's okay. Naf li tista' tbagħti inti u tista' tbagħtu l-familja tiegħek u nies oħra li jħobbuk minħabba fiha dik imma it's okay, ġra niġġudikak li qed tagħmel xi ħaġa żin eċetera. Imma jien ma nafx l-esperjenza tal-passat tiegħek u tfulitek eċetera biex waslitek biex tagħmel għażliet bħal dawn fil-ħajja. Għax jistgħu jkunu 1000 raġuni għalfejn wasal biex tieħu droga, biex teqtol, biex tagħmel kriminalità vera kera ukoll. Jista' jkun hemm passat li waslek semmek. Ma tistax inġudikak fuqha bl-ebda mod. Imma mbagħad tagħmel issa minn din ir-realtà li dħalt fiha u li missejt magħha u fejn tmur wara hawnhekk. That is il-krux ta' kollox u hemmhekk il-bidla tisseħ minn hemmhekk. U allura taraf jew xi ħadd jgħinek. Nittama li jkun hemm xi ħadd fil-ħajja li jgħinek tirrealizza u tinduna da ċuċati li tħalt għalihom għaliex ma tindunax inti ma tagħmilx ħadd ma jagħmel għażla biex isir baħnan biex isir fidil biex isir naf kriminal, ħadd ma jagħmel għażla fuq dak il-livell, imma jsib ruħu maqbut ma' realtà illi twaslu hemmhekk. Jien naħseb li l-għażla li ssir kriminal disgrazzjatament hemm min jagħmilha konxjament. Iva u le, jista' jkun, ta' biex nħalli Mary li tajt għandek esperjenza waħda tiegħi u fenomenu ieħor li rajt dwaru mhux riċentement forsi sentejn tliet snin fuq ktib ta' Roberto Saviano, ma nafx intix familjari ma' Saviano, li huwa kittib Taljan jikteb ħafna fuq il-mafja, d-dinja oskura tal-kriminalità Taljana u kif topera fuq diversi livelli. L-esperienza tiegħi, meta konna iżgħar, aħna kien ikollna ħafna ħina waħedna bħala subien tal-madwar. Għalfej għax il-ġenituri kienu għaddej minn dan il-proċess ta' żvilupp soċjali li sfortunatament huwa xtaqulna l-ġid u xtaqulna li ituna ħajja aqwa milli kellhom huma ommi għamlet sakemm iż-żewġet li kienet torqod marar, tiġifieri di qatt marat sodda ommi sakemm iż-żewġ u ma xtaqx li t-tifel tagħha jkollu stess għal għamlet. Kienet taħdem bil-sena barra. Breki dik hija realtà tal-Malta kollha pratikament. Aħna hemm komissierek u jiena maqala żgħir minnhom. Eċna eżattament wara l-gwerra, ġifieri realtà ta' Malta, l-faqar li kien jeżisti f'Malta kien kbir. Allura il-konsegwenza x'kienet li aħna konna ħafna subien qed niżviluppaw għaddejjem il-pubertà u m'għandniex il-gwida tal-ġenituri. Allura x'kien jiġri? Konna insibu n-nies li nemulaw fil-kultura pop, fil-pop culture. Sewa li fil-kastana kienet il-hip hop, il-Wu-Tang, il-50 Cent, il-Tupac, u daw in-nies kollha li daw kienu għena idwa kifini, miżoġeni, jipromuovu il-qtil, jipromuovu id-droga, jipromuovu f'daw l-affarijiet kollha. Allura inti qiegħed fuq l-adba tal-maskulinità u tajt isma' jien kif ħansir raġel. ħana rax għal Tupac, naħxie xaban nisa. Ok, mela ħana kif ħanamlu għad il-bicċa ta' xogħol. Ovvjament, inti di mhux qed tagħmilha konxjament, imma tibda tiżviluppa ċertu moralità informati minn dik. U allura sfortunatament hemm min jagħmilha dak il-qabża għall-kriminalità hemm min jagħmilha konxament. U trid naħseb xi mod antidotu kulturali bħal mettajted biex twebbel il-dak li jkun li jisma' di ma kienx l-aħjar għall-għazla. Immitti għattej li għandek il-libertà assoluta biex tagħmel għażla bħal din, meta inti bad ġudi l-kultura, jekk inti ma tafx ħaġa oħra fdik ma tagħmilx mhix għażla liberali li tajt ħansir kriminal. Le, ma li għażla konxa daqskemm bniedem jista' jkollu għażla konxa, sewwa ovvjament kien hemm ħafna variables li missieri huma ma kienux ikunu ħafna d-dar, il-fatt li forsi kelli proklività li nkun iktar qareb minn ħadd ieħor li sibt ħbieb li daw ta' ten alla kienu jżarmaw l-egzotik. Da konna netlu l-egzotik bil ta' rappers konna naħartuh darba qabditni Grace ġifieri.
Ma tiċċajtax ma' Grace Borge, eh? Insomma, sorry, ba' digressjoni. Kif, nasa forsi li qed nipprova nasal għalih huwa kif il-bniedem għandu ifassal għanijiet li jizviluppa bil-mod li qed tajt inti għax l-iżvilupp naqblu 100% li huwa kruċjali għal-ħajja tal-bniedem, anke l-bniedem li huwa agnostiku bħali. Kif però tażel l-aqwa għanijiet biex inti dak l-iżvilupp tagħmlu f'direzzjoni li hija tajba. Imma biex naslu għal dik il-konklużjoni li wkoll nifhmu d-definizzjoni ta' tajba x'inhi. Mela, qabel ma tidħol hemmhekk, qed li huwa dawk in-nies kollha li missew ma dirt kultura u tħarbtu u għamlu snin zibel. Ħafna minnhom ħarġu minna għaliex għamlu dan il-proċess. Ġifieri, hemm oħrajn li jeżistu oħrajn li dan il-proċess jew dan il-sens ta' consciousness ta' isma' nirrifletti u isma' jien ħanibqa' serjek, jien ħajti li tinħalli hawnhekk, jien daqshekk bla sens li nibqa' nażel li noqgħod hawnhekk. Hemm min ma wasalx għalija, ma wasal. Imma kulħadd kellu l-possibilità li jagħmilha din il-mixja. Sakemm qasbis missa dik il-kultura tagħkom u qasbis daħal anke ta' fi żmienkom daħal fiha u realtà forsi għaliex ħanuża l-eżempju tiegħek għaliex il-ġenituri kienu iktar fuqhom, kienu dejjem hemmhekk għalhom ma setgħux kważi jagħmluha din ir-realtà. Allura kienu meħlusa minn li jitlu hemmhekk. Però oħrajn inqabdu u ħarġu u jien ngħidlek dawk li ma daħlu qatt ma kibrux daqs kemm kibru l-oħrajn ta'. X'aħna bdejna fuq il-fatt ta' tbatija, realtà tal-ħażen u min jagħmel kull esperjenza, inkluż l-esperjenza tal-ħażen lilek tkabbrek fuq livell ieħor. Inkluż l-esperjenza tal-ħażen. X'għandu jimmotiva l-bniedem biex, pereżempju, ma joqtolx. Ma nafx għalfejn kull darba ma joqtolx qed nipponta għalek, men. Joqtol lil xi ħadd u jekk imut dejjem inti bro. Għandu wiċċtek. Għandu wiċċtek il Dejjem krajtu. Bad bil-pipa. Però sekonda. X'għandu jimmotiva? Le, qabel xi xi ħaġa qabel tiġi naqra mhux ċarata aktar mill-korreġġ. Skrutinizzata. Għal x'fatt li inti għat li jekk xi ħadd li jkun qatel u biex jekk Alla ħafirlek, imma jista' jkun inti ma terċevijiex. Il-problema mhuwiex jekk Alla jaħfirx, il-problema hi jekk inti terċevix il-maħfra. Għax hemm differenza enormi fuqha. Ġifieri Alla jaħfir kollu, Alla jħobb il-kollu. Alla ma jqafx joħobbok. Ġifieri jekk ma jħobbx il-maħfra l-proċess mhux lest. Tajjeb, ma Alla li ma fih jiena jħobbrok ġon il-ħin kollu. Imma anke ma taxxaqta ma tagħmel tajjeb ma timmittek. Ma waqqafx. Int ma għandekx kapaċità tbiddillu il-mod kif ħares lejk u l-mod kif iħobbok. Xejn li mġiba tiegħek li kbar dnub li tista' timmaġina għamilt ma jbiddilx il-mod kif Alla iħobbok bl-ebda mod. Imma jien nista' miblokka totalment l-imħabba Alla u ma rċivijiex. Allura, palma dak dawa semmejt li dak li ma miex il-proċess miskina li xqat ma fem li xaqt ħabbu, aċċettaħ u rridu kif kien, allura baqa mweġġa, baqa ma kibirx, baqa taħta dik il-ħaġa. L-istess ħaġa hija din. Jien nemmen li kieku nafu nipritkaw sew fuq dan il-livell, li ħafna drabi jakkużaw n-nies ma nipritka fuq dan il-livell għax Alla ħanin u Alla mħabba u jien dak huma żewġ suġġetti importanti ħafna lija. Meta nipritkom, tfisser li kulħadd jagħmel li jrid. La ma tagħmilx li trid, meta inti tkun maħbub, ma tagħmilx iċ-ċuċati li tagħmel ma tafx jekk inti maħbub. Meta inti tagħmel esperjenza ta' mħabba, ma għandek bżonn tagħmel ċuċati tagħmilhom dak li nsejħulhom nubiet. Iċ-ċuċati tagħmilhom għax inti ma tħossokx maħbub. Allura tagħmel xi ħaġa biex timpressjona, biex tħossok aħjar, biex meta tħossok maħbub, meta inti għandek a very healthy environment or family, ma tagħmilx iċ-ċuċati illi jagħmlu nies illi m'għandhom ebda sens ta' mħabba, ma ebda esperjenza ta' mħabba. In-nies li jagħmlu affarijiet kbar huma nies li qatt m'għaddew minn mħabba vera u ma jagħmlux li huma maħbuba. Imma meta tkun temmen li inti maħbub
U s-għad nitkellem minn Alla, l-ura tarġa xaħat, Alla dejjem xaħat tenfuq, xaħat kbir, xaħat li esseri ma nafx fuq livell ieħor. Jekk inti tkun ċert, issa ċert ngħid, nesaġera forsi, jekk inti tkun ċert li int maħbub minn dal-esseri, illa x-differenza ta' Minn nqod nipritkalek, u tu biex jok jitfakal l-infern, qod jixwik għall-eternità. Kif ħaħobbok, qed titrattani u jitrattinni xi tajt bil-Malti. Teddidni fuq dal-livell. Mela, ġviri, fil-verità, mill-li għet niddeduċi jien, li għet pratikament mhuwiex daqshekk il-bot fil-verità minn kif kont ninteragġixxi mal-Kattoliċiżmu, bid-differenza li inti ma tagħmilx enfasi fuq per eżempju l-infern u dawn l-affarijiet. Imma jien dejjem tal-lim tispeċa Alla lest jaħfirlek, imma inti trid tfittex li tagħmel dak in-nies biex ikun hemm dik il-maħfra. Ġifieri jiena salvani lil nifsi mhux Alla jsalvani mela. Għax kapaċi salvani, għarka bużajri Alla, tara? Għax kapaċi salvani. Jekk jiena inti għadha kif spjegajt li jiena qed nieraq fid-dnub għall-argument biex inkunu analoġiċi u metaforiċi, qed nieraq fid-dnub Alla isma' bro, għandek il-ħabel hawnhekk tista' taqbdu ħantellek jiena tinkwitax. U jien nista' nirrifjutaħ. Sewa, imma jekk nirrifjutaħ, ħanereq il-konsegwenza hija. U Alla ma fil-femma tiegħi Alla ma kif qed tispjegaħu li Alla ma jista' jagħmel xejn biex li sfurzani jaqbad li dejja li jaqbad dal-qaħba qabel. Tla hawnhekk. Imma wara l-ħaber ikun hemm ħafna aktar metodi oħrajn li ħajuża biex xorta ħajsal. Però kollha għandhom bżonn l-aġenzija tiegħi. And I believe they at the end, ovvjament anke wara din id-dinja. Allora mux tmut l-infern. At the end, Alla ħajbqa jagħmel modi ta' sakemm jiena ninduna, jien nasal biex nifhem, issa ma nafx dan il-verbi u mhux posthom għal xi ħadd li ġamiet, ma nafx għax imqadni ma mitx. Imma jien tifhem, tagħmel tinduna u taraf illi int ma tistax tibqa' tgħix mingħajr l-imħabba ta' Alla. And at the end, you will surrender to it. But are you talking about an afterlife? Issa, xi ħaġa li ma nipritkaw xaqqas. Eżatt, nixtieq li nżommu għalissa il-konfini tat-taħdida fid-dinja tal-lum. Fid-dinja tal-lum. Ħalli speċa naqbdu kind of one dimension at a time. Mela, jekk Alla mhuwiex Alla li se jagħmel ġudizzju fuq u se jagħżel jekk inti tkunx tgħaddix għall-ġenna jew l-infern. Jiena bħala Kattoliku, x'inhu l-motivazzjoni tiegħi l-inċentiv biex jien inġib ruħi sew fid-dinja? Skont Ġesu li tgħix bis-sens, saqsini x'inhu bis-sens, li tgħix bis-sens propju bħala bniedem uman, li taf tgħix. Ħadar bat li għatlek taf tgħix u għat li Le, tidher li taf tgħix. Tidher li taf tgħix li. Li taf tgħix, li taf tgħix. Għax ftidilu jien niktab kuljum frażi kuljum fuq il-Facebook, jien nagħmilha 12 sena. La early adopter, tistra. Iva, dejjem kontek xaġa ġdida li provaw nagħmilha. Venturous. Provajt ħafna affarijiet, ġieri. Tfarek jgħidu inti provajt kollox. Ma tix qed tgħidilna kollox, imma provajt kollox nafu. Li nitfa' frażi u ftidilu qed din ir-realtà qed ngħid li da kollu u qed ngħid issa nsejt x'kont qed nitkellmu. Konet nitaqma' ħanerġa' forsi nerġa' nipproponi lek il-mistoqsija forsi terġa' tqajjem lek l-istess tip. Il-mistoqsija hija jiena bħala bniedem Kattoliku. Jekk Alla mhux ħajħu ġudizzju fuq l-emil tiegħi anzi anke wara li mmut, għada ħajrġajtin iċ-ċans biex isma' ninnegozjaw xi ħaġa u forsi fl-aħħar nisnajlu jiddispjaċini, Adolf, x'għamilt hemmhekk? Ejja naf dak il-ġenoċidju tal-Lutu, nirranġaw biex ejja nagħmlu jiddispjaċini, issa jiddispjaċini. U issa Adolf Hitler jista' jidħol il-ġenna f'din dan ix-xenarju. Ma tidilu inti għad li timmaġina ħabs restorattiv li jirrestawra n-nies li kapaċi joħorġu minn hemmhekk bis-sens. Ġifieri mhux kapaċi jagħmel xi ħaġa bħal di. Possibbli qas jasal sehem dal-imbierek.
Qed insemma ħafna bħal l-idea tal-purgatorju li kellhom erġa' naqbadna d-dimensjoni l-oħra, ma jien nixtieq inkun naf. Mela jiena ħanex interessani. Tistaqsi fuq Għandek raġun. Qed nistaqsi mistoqsijiet ta' żibel. Le, mistoqsijiet ma ta' żibel xejn. Ma mhux fiċ-chapter ta' issa. Eżatt. Mela, għal aktar tard. Know your food. Book your food intolerance and allergy test now. Browns. Xie tfisser kun uman? Ħanajda b'mod sempliċi, mbagħad ħarġ fejn trid minna. Il-kelma uman ġejja minn kelma? Humus. Humus. Mhux ta' chickpeas. Le, mhux ta' chickpeas di. Humus tfisser trap, erd. Dik tfisser humus. Okay. Nistata tisma' tiċċaqli, meċli, ma sema. Evaris Bartolo kien jagħmel għad l-affari meta jaqra l-gazzetta. Dejjem, ma jiena darba għandna kull 120 episodju, mhux problema. Kull meta dak jiġi tentat minn dak. Humus. Dan l-uman huwa dak li ġej mit-trab tal-art. Bl-ebrajk, jitlaq minn hemm l-istorja l-istess ukoll. Li hija bl-ebrajk tiseħ Adama tfisser trab tal-art, għalhekk jismu Adam. Għax tfisser biss trab tal-art. Għasek tfisser kelma da. U jirritorna lura minn fejn ġi. Poġġi għal-qalb tal-alla, poġġi għal-ura fit-trab, poġġi għal-ura f'dak li jon. In between il-bniedem għandu biċċa xogħol. Skola ta' mħabba. That's how I see it. Dik hija l-umanità skont jiena. Ġi xaħat illi ħajbda beda proċess b'mod sempliċi żgħir, minn baby, l-istradek ma tafx ħad jiġri, ma taf xejn, mhux qed tifhem xejn, mhux imma tibda tal-proċess, il-proċess tagħmlu kollu, u qabel ma tirritorna ser titgħallem tgħix tħobb skont jien għax inti saqsejtni iktar minn darba u għattilek b'ħafna risposti diversi. Li tkun tgħix bis-sens, tfisser taf tħobb. Li tfisser hemm xi ħaġa sabiħa. Taf tħobb u taf tinħabb? Mela le. Wara. Taf tħobb u taf tinħabb, it-tnejn importanti. Ġifier Ġesu jgħid ħobb bħalma taf tħobb lilek innifsek, ma tafx tħobb lilek innifsek, ma tafx tħobb. Ġesu kien ġie qatt jifhimha dak li qed tgħid inti. Imma skont jien, jew skont il-Bibja anzi, Alla ħana ġejna maħluqa fuq iġbija ta' Alla. Milek il-konklużjoni tal-eżistenza tal-laqi, aktar minn il-Bibja biss, eċetera, hija li Alla huwa mħabba. Jekk jien moħluq nixbaħ lilu, jien insir ibnu biss meta nsir nixbħu. U nsir nixbħu meta jien nkun kapaċi nara l-affarijiet bl-istess. Ġesu darbannhom juża kelma stramba li ħonu interpretajni u għadna ċuċati fuq wkoll għax jgħid kunu perfetti bħalma perfettu u missirkom fis-smewit. U għandna għedna perfetti x'inhuma perfetti ma tagħmilx ġnub, ma tagħmilx ġnub. Perfezzjoni skont dak il-chapter 5 ta' Matteo jippreżenta li Alla jaċċetta l-kulħadd, Alla m'għandux problema ma' ħadd. Tant m'għandu problema ħadd. Alla Ġesu Kristu xku għala Father Karm probably l-isqofiġi għalija. U Alla jebat ix-xita kemm fuq it-tajbin u kemm fuq l-ħżiena bl-istess mod. U jittella x-xemx bl-istess mod fuq it-tajbin u l-ħżiena. Allura kunu bħalu taċċettaw u tilqaw u tħobbu u tibqgħu tħobbu. Inti tħobb skont Ġesu Kristu il-kapaċità jew l-uman sħiħ. Ħansaqsik xi ħaġa fuq dan. Meta jiena nħobb, meta jien nażel inħobb xaħat li jett joħloq il-kaos fis-soċjetà. Jiena xorta nista nażel li nitfgħu l-ħabs pereżempju għax da fit-twemmin tiegħek qed nistaqsi. Għax da jista' jkun ta' detriment għal bqija ta' sofferenza fil-komunità tiegħi. Iva. Provided kieku nixtieq ngħidha u nagħmilha, provided illi l-ħabs ikun il-post fejn jiena lilek ngħinek titfiq. Xorta nista' nagħmlu. Nista' nħobbok u ngħaddi ġudizzju fuq l-emil tiegħek
U nista' jkoll ninforza konsegwenza għal Emil li Jiena taħsar għal komplement tal-umanità, naħseb li b'xi mod irrid intik il-fejqan, il-ħabsu għal nukum mod kif aħna nifhmu li jasal dan il-fejqan, mhux qed jasal. Jekk jasal dan il-fejqan, allura għatak mis-soċjetà sakemm tikber bħal xi ħadd li qed fi droga, mbagħad jagħmel il-programm tal-Caritas, jinqata' minn mad-dinja tanbarra x'inkelli għaddej bis-sitwazzjoni kollha li hemm. Jidħol f'dal program, jidħol f'ħafna riġidità ta' ħafna disċiplina, sakemm ju jirrealizza li allura il-fatt li qatak dajt hemm irġiel missirijiet, hemm irġiel ta' nisa miżawġ ovvjament, eċetera, illi qegħdin hemmhekk maqtuwajn għal sena u 3 xhur, maqtuwajn minn hemmhekk. Mhux kif l-ħaġa mhux imma dak huwa u hija sistema li ma taħdimx, skużani. Hija sistema li ma taħdimx. Ma ħadmx dejjem. Ma taħdimx. U nafu li ma taħdimx mill-riżultati li ikollna, ġifieri. Inti meta tara sistema li suppost korrettiva 70% ta' drabi qed ikollok ir-reċidiviżmu li hija bej wieħed u ieħor iċ-ċifra li qed ikollna sena wara sena, mela sistema ma taħdimx, m'intix qed tikkorreġi xejn, bro. Fil-waqt li jeżistu ħabsijiet oħrajn, ma nafx intix familjari pereżempju ċara li inti qed titkellem fuq il-ħabs biex qed titkellem fuq Caritas jew xi Le, hawnhekk qed titkellem fuq il-ħabs. Le, hawnhekk qed nitkellem fuq il-ħabs. Fil-waqt li inti għandek pereżempju ħabsijiet jidher li Norveġja hemm ħabs partikolari ismu Bastøy. Għax intix familjari ma' Bastøy huma huwa interament, ġifieri tmur hemmhekk inti tinfaqqa tibki żgur. Għax huwa post fejn dawn qegħdin fuq gżira għalihom il-ħabsin, għandhom kollha ħafna dinjità, ġifieri dawn għandhom l-appartament tagħhom, għandhom il-ġnien tagħhom fejn jkabru l-ħxejjex bejniethom, għandhom ħafna proġetti li huma interdipendenti wieħed mal-ieħor. Allura huma jitalmu li jkunu dipendenti fuq ħadd ieħor li forsi f'ħajthom qatt ma saw kienu dipendenti fuq ħadd, sewwa, għalax nies ma jagħmluhomx dal-kalkoli meta jgħidu li jirrabjawni ħafna meta jgħidu li mela nittrattawhom hekk wara jkun tifel tiegħek. Insomma, u tu li huma jkunu dipendibbli. Ikun hemm ħafna eżerċizzji ta' terapija, ħafna enfasi fuq di li konna ngħidu l-konnessjoni umana. Ir-reċidiviżmu għal Malta huwa 70%. Ir-reċidivizmu fil-Bastøy u daw ikunu uħud mill-ar kriminali, ġi qed nitkellmu fuq qattila, qed nitkellmu fuq rapists, qed nitkellmu fuq nies li jkunu għamlu affarijiet li meta taħseb dwarhom tajt le daw oġġettivament iżjena. Ir-reċidivizmu hemmhekk huwa 16%. 16% għalfejn għax nittrattawhom bl-imħabba. Tasekku. Ġifieri, jekk mhux ħanifhmu dan fuq dan il-livell, għax dan huwa psikoloġija umana, titkellmu fuq il-bniedem, il-bniedem jaħdem hekk. Inti dilu semmejt li Skandinavja fejn jagħtu lura 85% tal-dan u jafu li għandhom kollox lura. Aħna bil-maqlub. Aħna ma nagħtu xejn għax infottu naraw kif infottu qasnatu li suppost nagħtu, l-ftet li suppost nagħtu. U kollox b'xejn. Mela sptarijiet b'xejn, mela għandna skola b'xejn, università b'xejn, kollox huwa b'xejn. Maħna t-fottu n-nis f'dal-livell, għax ma nħosnix, anzi jim bidritt, żgur bidritt t-tattini, jek għallu ħasbu t-tini xak, ummur l-isptar kalli nqot nistenna satejn, un-gerger un għamel ħagġeb għalix għat nistenna satejn, għax bidritt kellek tati jom li mal-ewel. U jim ma tati xej, ma nati xej. U jim allura, ma taħdimx jek jena nirċivi bis, taħdem meta jena nkun kapaċi, nati, u fi realtà, dak xi ħaġa li l-Kristjanizmu suppost jippreżenta ħafna qawwi huwa li tingħata u li tagħti huwa l-iktar ħaġa valur importanti. Imma aħna rridu nġibla u tagħti xejn. Jiena xtil Pakistan tajjeb mal-fqar. U anke u Malta aħna ġilna nagħmlu qudies lil dal-Pakistan insara li għandna u Malta. Għan nitkellem fuq xaġa xuxata ta' ma biex nitkellem b'darma biex tinftijem. Fuq il-ġabra. Kemm nfakrek li eventualment ħammorru lura għal-iktar studju tal-uman x'inhu? Kollox huwa man. Jien nagħmel ġabra, jkolli f'kappella għaddes kolli mitruħ. U forsi niġbor xi 40 euro forsi minn mitruħ. Morru nqaddis il-Pakistani. Forsi kun hemm 20.
u rriċi 5 qoddisiet biex niġbar għal-qoddisi għadha li niġbar minn dal-Pakistani. Għedin Malta, nurses, ma nafx l-huma għati għadmu għonek. Jibatu ħafna flus l-familji tagħhom għax huma jemnu jifmu illi nofs il-paga jabdu jibatu immedjatament l-ommum jum issierhom, jipprovaw iġġanġħu kif jiġġanġħu bil-paga li għandhom għax bħal tagħna il-paga li għandhom u jgħixu bil-mod kif jgħixu f'Malta. U bat niġi għal-ġabra, per eżempju, mux biex jitun il-flus għaxina ma nżom xej għalija, imma u niġbor ħafna iktar minn Maltin. Għal-Maltin. Ma nix, sa ma nax minn fejġeja, ma din istess li ma natix, dejb niġbor, narax nakwista, nara kif nobrom, nara kif nieħu jien biss, fuq dak il-level biss. Inti l attiv fil-dinja reliġjuża għatta snin għattajt, fuq minn 40 sena. Tulla nizminijiet, din il-proklivita li ma natux bħala ġens, rajta tigrava? Ma nafx najdlek għal kollox, għax kiena ma tanċex Malta, għax kiena mandiġ parroċċa. Allura kont nkun ma nis fejn ma nisistix, jien għamilt snin sħaħ fil-qoddisa tiegħi qatt ma ġbart solt. Meta kellna bżonn nbidlu projector, qedtilhom ħajkollhom nbidel projector, bat xtrajtu, jiġi xi ħadd jiġi u l-projector ġbartu wara taħdem iktar hekk. Il-Knisja ċentrali f'dak il-każ ma tinterċedix? Il-kurja ġir ma tiġix tal-kom? Le. Ma nixtaqsmu għana patrijiet, ma nixtaqsmu kważi ma mbagħad fejtlu flus biex ma taħdimx fuq dal-livell. Għaxxejn ma tarax. Imma jekk il-Knisja. Għad ma kelli paga. Ma tinkwetaqx? Għad ma ħallas taxxa sejla ġuri. Għad ma kelli paga f'ħajti ma jniem għadim. Min jafni ma noqgħodx idi fuq idi. L-arranġament finanzjarju tiegħek spjegajtulna, però ma tinkwitakx biex il-fat li inti għattajt l-lan principali, jew wieħed mill-lanijiet tal-Kristjaneżmu bħala strument soċjali huwa li naqsmu kollox ma' xulxin u li kun hemm dil-kooperazzjoni. Mbagħad għattajt kif għatlek isma' ma tistax tmur il-Knisja u l-Kurja u l-isqof tal-isma' bro tieni x'isma' projector. Meta nafu il-Knisja kemm għandha flus. U din hija naħseb hija naqra ta' soft spot, mhux soft spot fis-sens ta' huwa punt naqra li jinfjamma l-ħafna nies li għandna bżonn nitkellmu dwaru. Imma il-fatt li anke bejnietkom il-Knisja ma tistgħux tikkooperaw fuq dan livell. Ma tinkwetakx? Żgur li tinkwetax, il-Kristjaneżmu għandna ma fimniex. Maħniex ngħixuh. Qas il-Knisja ġifieri. Żgur, aħna immorru għal aħna vintajna reliġjon, fej fi reliġjon inti trid bil-fors tagħmel ċerta affarijiet inkella ma tiġix aċċettat. Ma tkunx parti minn din l-imbirka reliġjon. Hekk tagħmel reliġjon. Ma Ġesu ma ġiex biex joħloq reliġjon, Ġesu ġie biex joħloq dinja ġdida. Kollu nammetti li dik il-kelma l-ħajja l-kelma li nuża. Ġie biex joħloq dinja ġdida f'mentalità kompletament differenti. Ma dawk iż-żewġ realtajiet mhux neċessarjament diverġenti. Ġifieri inti anzi b'reliġjon vera tista' toħloq dinja ġdida. Jista' jkun li kellu daw iż-żewġ għanijiet? Ma tistax għal kollox. Għaliex once li ħloqta fuq livell ta' reliġjon, se tmux imkien ħor bil-fors. Ġesu mela hemm storja tafa għax għat li l-tafa ħallerba semmejt. Ġesu jidħol jqelleb it-tempju. ħarba t-tempju. Jagħmel anka sawt, ma fi għasna fi ġarfej jagħmlu dak is-sawt għax ma sawat il-ħadd. Imma jidħol u jaqleb tempju sħiħu, jaqleb il-sarrafa, flus, eċetera. U xi ħadd u kemm il-darba smajt nies jippritkaw forsi anka jiena pritkajta fil-bidunet, għax min jaf kemm aċċuċati meta kont iżgħar. Illi għax qegħdin bijaw ġo tempju. Le, dik hija parti mis-sistema. Kienu qed jagħmlu eżattament x'hemm miktub fl-Antik Testament. Hemm miktub li għandek tagħmel dan kollu. Imma li Ġesu rrid huwa li you cannot create a religion fejn inti għandek il-dan tip ta' barter maħalla. Bejnietna nagħmlu ħafna barter, mela inti mela l-Mikiela ħabbejtu u tagħna ħelwa. Hemmhekk naslu. Jien għandi xkora patata u inti għandek xkora basal, jien għandek nofs xkora patata u inti xkora basal, ħekol nofs liħor. U samna l-affarijiet b'ximkien. Imma kif tgħaddilek mill-kulturi ta' moħħok illi din tagħmilha maħalla. Ma li għandik xi ħaġa biex ittini xi ħaġa lura. Dik sistema ta' reliġjon.
Dik Ġesu rrid ħarbata kompletament. Ġesu ġi jgħidilna, Alla jrid kollox. Alla jrid iktar milli għandek bżonn, iktar milli taf titolbu inti, u lesli tik dan kollu. Inti titgħallem tirċievi. Maħna ma nafux nirċievu, maġina ġon niġi. Ma qed xi ħaġa hemmhekk, qed ittieħ l-aċċettazzjoni. Forsi ma tixi ħaġa materjali. Eżatt, il-kelma tagħti. Maħna li aħna għadna nagħmlu ħafna affarijiet fuq dan livell. Immaġina ġid-dar tiegħek ġornu ħabat lek. Dawk il-bejja ta' tempju kienu bejja li kienu qed jisirqu lin-nies, kienu użurieri u dawn l-affarijiet. Mhux għal dik l-inġustizzja qed jagħmilha din. Din qed jagħmilha biex ħarbat letteralment Ġesu rid iħarbat is-sistema. Ma jien jidher li xi punt qalilhom li huma tkunu ħallelin u li. Biex tara x'toħloq reliġjon, tara x'toħloq reliġjon. Kien irrabjat għal fatt li kienu qed ikunu immorali fid-dar ta' imma f'dak il-każ li ma kienx dik interpretazzjoni oħra kultant bażwija ta' kif nippreżentaw l-affarijiet dispeġini nħajt, imma le Ġesu. Jiġi fuq il-programm tiegħek jgħidlek bażwix bienu jitlaq lem rajtu l-fader? Rajtu l-fader? Sambattek taċċettajx le affarijiet tiegħek, il-problema tiegħek dik biex tiegħi. Imma u ġi biex jgħidlek li ma tistax taħdem dal-mod ma' Alla. Le nsija din il-ħaġa, Alla jħobbok, Alla jaċċettak, inti rċevija. Konna jgħidlek ma nafux nirċiev, ta' problema. Imma inti kif tinterpreta, but you are making it, my house will be called a house of prayer, but you are making it a den of robbers. Qed jgħidilhom li huma ħallelin, qed jgħidilhom li huma qed iġibu ruhom b'mod li mhux dinjutus għal imma li juħalli li hemm sens ta' ser x'qabad tajlu. Mhux il-fatt li suppost tajtni 10 euro tal-naġa u tal-naġa u jina 12 flok 10 mhux fuq dak il-livell, imma fuq il-livell li inti tuża din is-sistema biex li Alla m'għandux bżonna biex tagħmel flus minna wkoll, imma m'hemm xejn bżonn ta' dan kollu, din hija art tal-ħallelin. Għandna idea storikament għalfejn daw il-bejja kienu jażlu li jmorru fit-tempju tipo ma setgħux jarmaw monti barra daw għalfejn. Le dak il-post ġewwa, ma kienx ġewwa. Ma kienx ġewwa, tara kemm naf. Post partikolari. L mhux inti biss ma tafx ħafna. Daw daħlu fit-tempju. Le, parti mit-tempju, ma mhux ġewwa. Tempju kien maqsum ħafna biċċiet differenti. Inkluż fejn nista' nidħol jiena x'min xludi, fejn mbagħad inkluż fejn tista' tidħol mara ludija, mbagħad fejn jidħol raġel, fejn jidħlu l-assassin, u mbagħad hemm ġewwa net li ma jidħol ħadd wieħed darba fis-sena. Ġifieri le hemm ħafna esklużjoni f'ħafna diversi. Dan kien il-post tajjeb fejn kienu qegħdin. Imma li qed ngħid jiena dik il-pjanta hemmhekk li qed tellalna ġuni qed jagħta titwila hija il-tempju ta' kif kienu mqassam. U dak kienu it-tempju, nitkellmu fuq xi tempju li nafu li jeżista. Le, ċerta kif kien eżatt. U ġifieri dak iż-żmien kien hemm tempju wieħed. Iva. Li kien? Tempju ta' Ġerusalem. Il-tempju ta' Ġerusalem. Dawk qed nitkellmu fuq Al-Aqsa ġifieri. Għaw fejem il-moskea tal-Al-Aqsa l-lum il-ġurnata għadhom ok, l-istess. Li baqa biss ħajt wieħed. Il-Wailing Wall. Dakku. Lasek dak biss baqa. Konverġejna minnu kollox. Alright, ġiri, bella. Sena 70 waqa kollox. Nqeret. Sewa. Mela, ġiri, Kristu mar fil-parti fej suppost hemm il-bejja. Fej il-Farizej kienu jaċċettaw li għawek isma' għawek għaw il-bejja, alright. U għaleb kull mem għax għallom li do not turn this into a den of robbers. Inti tinterpreta? Din mhijiex is-sistema ta' kif inti tiddilja ma' Alla. Mela jiena jgħidlek isma' fejjaqni. U ngħid il-Madonna titfejjaqni wkoll hawnhekk ħadejna u jekk tfejjaqni mbagħad nitbattilek billi d-doluri li ġej tas-sena d-dieħla nimxi ħafi warajk. Jew nixgħallek xema. Jew nwedek illi nagħmel xi ħaġa jekk tagħtini dak li rrid. Dak dik hija bartering, dak huwa sistema li Ġesu ħarbata suppost. 2023 u għadna nagħmluha. Mela, żewġ mistoqsijiet. Waħda hija mhux evidenti għalija mit-test, ma forsi hemm iktar mit-test li inti taf. Li l-interazzjoni kummerċjali li kienet jiġri
fit-tempju kienet dik li ma kienux isom qed imorru għall-indulġenzi n-nies għandaw in-nies kienu qed jixtru l-affarijiet u jisselfu l-flus u jagħmlu affarijiet minn hekk. Ġifieri l-interazzjoni ma kienx isma' bro ħantik 5 euros u wara li l-fatt li rejpjajt il-kuġina jaqta' ħieli ma kienx dik, kienet qed jagħmlu kummerċ daw, u meta jagħmlu kummerċ. Le, is-sistema tat-tempju kienet li jiena għamil dnub. Ġifieri kienu qed jixtru l-indulġenzi dan-nies. Oh, xaġek, jiena għamil dnub. Mela, xtrajt naġa biex inti assis, għal mbagħad jaffrijeli sagrifiċċju, ħalli Alla jaħfirli wkoll u impatti għal din ħaġa. X'illi strandu bżonn Alla biex jaħfirli? M'għandu bżonn xejn biex jaħfirli. Alla huwa bad inti qed Alla mhux uħobb imma Alla huwa mħabba. Song tijak. Tista tajda, sammu nfittixa vera. Tista tajda li Alla mux iħen malu għahnina. U għallura Alla mux jaħfer, Alla huwa maħfra. Tista tajdu fuq distess livelli. Ma għandekx għalfej tipperswadih biex jaħfirlek. Ma għandekx għalfej tipperswadih biex uħobbok, u ma għandekx għalfej tiħxa ħaġa biex u jħenna lik. U jħenna lik il-ħin kollu, jaħfirlek il-ħin kollu, u jħobbok il-ħin kollu. U kont għannajlek tlet darbi tlet darbi għanibda l-istoria ma ħallit nix tamela. Nimmaġina niġi għandek. Naddu sa reklami, beta. U nħabbat lek il-bib. Semmek wasalt s-sissa l-istoria, u mek bis waqafna. U ġejt, u għatlek, aha, għandek ċek, 1000 euro. Inti, sekonda. Kiċ kembri. Inti tajd li, sekonda, di għaxiex. Għalix li, xie trid? Xek. Ma nafux nirċivu. Aħna biex nirċivu, irridu nħossuna li ħaqna, li għamilna xaħġa, li dan huwa kważi tuqqali l-unurju, tuqqali l-valur li inti tini xaħġa għal xej. U għalla, jgħati kollox il-ħin kollu għal xej. Allura fintajna reġjon biex iħossuna werdi li nirċivu. Il-mertu, iż-zik ta' mertu, dik kelma mertu qatt ma kellha tidħol fil-Knisja tagħna. U aħna nużawha fit-tab kollu li għandna. Alla ma jtikx affarijiet materjali kif qed nifmu l-interpretazzjoni ta' kif qed tispjegali Alla. Battek iċċekku? Mhux se tifhimni, mhux ħadajlu isma' tieni Porsche u tieni Porsche. Dak mhuwiex l-iskop ta' Alla u erbaħ l-lotterija, tal-ħafna talb għaddini mill-eżami. Ma ħsibx li huwa parti mill-mod li taħseb li inti Alla jista' jinterċedi. Inti qed tgħidli li Alla huwa l-imħabba l-ħniena, però naħseb li biex tasal għal dik l-imħabba li qed tgħid inti li mi faċli xejn, trid ċertu livell ta' kuraġġ għax inti trid titneżza mill-ego. Perfetta. Li hija xi ħaġa li naħseb hija suġġett prinċipali ta' Ġesu. Ma kienx jaf juża l-kelma ego għax miskin ma kellux il-lingwaġġ, il-terminoloġija, imma meta jgħid jekk il-ħabba tal-qamħ ma tmutx biex tagħti frott. Meta jgħid it-terfa salibek kuljum. Tmut kuljum u timxi warajja, kien qed jitkellem fuq dal-livell. Meta San Pawl qal l-istess ħaġa, il-ġisem irid imut, aħna f'intajn dal-ġisem u għamilna il-ħażin kollu evil for a long time fil-Knisja kienet fisser ġisem u sess. So it's not imma m'għandux qasam xejn. Għax fil-Grik hemm żewġ għaltek il-Grik sabiħ. Hemm żewġ kelmiet. Waħdu huwa sarks u waħda soma. Soma huwa ġisem ta'. Sarks, the best translation għal-kelma sarks hija ego. U San Pawl jitkellem biss fuq l-ego. Ma jitkellemx fuq il-ġisem irid imut, l-ego irid imut, mhux il-ġisem. Allura biex inti tirċievi l-imħabba tal-Alla mhuwiex mingħajr impenn, għax inti qed timpenja ruħek, ġifieri trid tkun. Ma mhux tipperja ruħek fuq il-livell ta' issa ħaqni nirċivija. Aħna hemmhekk immorru stra. Dik il-problema. Problema li jiena ma xi ħaġa ħossni ħaqni. Mux li tħossok laħaqek, imma fis-sens il-mod li inti tajt li huwa mod li jew huwa l-unika mod forsi li tista' tinterġixxi ma' dak li jiena tinsejjaħlu l-imħabba assoluta u inti qed tissejjaħlu Alla. U għalli jiena inċedi il-ħafna bullshit tiegħi li jinforma l-identità tiegħi u li ġal nħossni protett mill-bqija tad-dinja u. Tafx insejjaħlu dak kollu li qed tgħid issenti?
Dak huwa l-ego. Falz. Farts? Falz. Farts ukoll tajba. Daqsek, dak kollu huwa falz. Jien l-ego tiegħi huwa dak kollu li huwa falz fija. Fir-realtà, kollok bżonnu taħt għadek tikber tifel, siġri hemm proċess. Għax għattaj li biex tasal saw diffiċli, żgur hemm proċess kbir. Inti tkun tifel żgħar għandek 4-6 snin, 8, trid titgħallem x'inhu boundary, għax inkella tax-xaqa. Imma mbagħad ħaħna qatt m'għallimnikom kif timxi barra mill-boundary mingħajr ma tħossok ħażin. Aħna li bqajna bal-boundary hemm nies ħafna nies msiken mietu għadhom jemnu f'dak il-boundary illi talmu fid-dottrina da meta kienu l-istrat f'Alżar jagħmlu l-proġett. U naħseb li hemm premijiet anka l-len mill-imħabba fil-verità inti meta tkun kapaċi tesponeri ruħek u tkun komdu mal-vulnerabilità. Naħseb li anka meta tiġi biex tagħmel pereżempju affarijiet bħall-arti hemm vantaġġ kbir meta inti tkun daqshekk komdu bl-idea li jisma' jiena ħanesponi bruħi kompletament issa naraw. Issa din il. You know what is the best process għal dak li għadek kemm semmejt inti? The artistic process? For the artistic process. Yeah, for the process li inti taċċetta dan il-vulnerabilità, tibda mill-vulnerabilità. Suppost il-bniedem fin-nisran ukoll jibda mill-vulnerabilità. Waħed iktar mill-iktar proċess bis-sens li jeżisti għalija huwa l-proċess tal-AA. Alkohol anonymous. Jiġi fatt li inti tiġi ħaġa li tajt li kulħadd huwa isma' jiena alkoholiku u jiena ħanibqa' alkoholiku and that's me. Tibda minn hemm aħna li mur qoddis jiena jiena bil-kuruna tiġi tqarben bil-kuruna f'idejja. Distra, ġed tipprova tgħid li si. X'ġej tagħmel fuq dal-livelli kollha. Ejja u lo ħaġa tajt jien tannek. Allura naċċetta l-verità tiegħi l-ewwel. U meta naċċetta il-verità mbagħad nibda nagħmel proċess bis-sens. Għalhekk qed ngħidlek nitkellmu dejjem fuq l-istess ħaġa ta'. Narġgħu niġu dejjem għall-istess realtà. Imma hemmhekk tibda. Tara żmien fejn il-proċess tas-sagrifiċċju li konna qed nitħattu dwaru kien utli. Sagrifiċċju fis-sens. Biex imur lura għat-tempju. Tat-tempju. Hija interessani il-mod kif il-bniedem jibda jinternalizza ċertu twemmiet li huma astratti ħafna. L-idea, pereżempju, li jien għandi bżonn nieħu mument biex napprezza jew nuri gratitudni għax fit-turija ta' dik il-gratitudni jiena inħossni aktar sħiħ illum il-ġurnata għaw skejjeż ħaħ tal-psikoloġija li għajdu l-ek isma' bil-ma tmur torqod tikteb 10 affarijiet li inti għandek tħossu gre. U jiena naħseb li l-bniedem u reliġjon, jiena minn kelli minix reliġjuż għandi apprezzament enormi għal-reliġjon u dak li fisser l-istorja tagħna. Naħseb dak il-mument, il-fatt li inti tieħu dak il-mument biex bil-mod primittiv tiegħek tajt isma' jiena tant jingrat li għandi naġa, ħantielek, għax hekk naf ngħidlek thank you, jien, għax għadni lura. U mbagħad biż-żmien żviluppat. Ekku, hemm differenza bejn naġa nafrilek bħala thank you ma nirti nifhem li għala m'għandix bżonn, imma f'dak iż-żmien tista' salsem kienet għadha lura ħafna, allura nifhimha li tagħmilha xorta. Imma ġeneralment ukun jagħmlu anke fuq dak il-livell, mhux qed ngħid li mhux vera. Imma ħafna drabi tagħmilha bil-maqlub jew bil-livell ieħor ta' jien antik xi ħaġa fit-tieni xi ħaġa oħra lura. I mean, this is called natural religion. Li aħna Malta mimlija bihom ħaġarqim, tempju x'gantija u dex, eċetera. Dak kienu kollha hekk. Dak ir-reġjun sem tasal biss. Li inti jien nġiblek xi ħaġa, nofrilek l-aħjar frott, nofrilek l-aħjar affarijiet, mhux biex lelek grazzi, imma biex ma tagħtinix iktar mal-temp dis-sena, ħalli s-sena jkollna xi taf posta, dan il-livell, dak huwa l-livell tal-bartering li konna nitkellem fuq jiena li m'għandix bżonnu ma' Alla, li tajt grazzi lil-Alla, għid grazzi lil-Alla, ħossok ferħan li Alla jħobbok. U biżejjed, mhux għalfej toffri ma nafxiex kull kuruna tad-deb li tagħtek ommok bit-tagħtiha l-Knisja biex tħossok li ringrazzjajt lil-Alla. Għid grazzi lil-Alla, Alla kuntent bil-grazzi tiegħek. U jifhem il-grazzi tiegħek biżejjed. Jiena meta
Mela, jiena il-proċess ta' sagrifiċċju interessani ħafna. Il-mod ritualistiku li bih beda, u mbagħad kif żviluppa u kif inħarsu lejh illum il-ġurnata. Jien naħseb li fil-Bibja l-istorja ta' Kajin u Abel meta jibdew jitħattu dwar il-valur ta' sagrifiċċju ta' wieħed versus il-valur ta' sagrifiċċju ta' ieħor. Naħseb dak il-punt il-bniedem kien għaddej minn proċess vera interessanti. Fej kienet Ifhem min kiteb l-istorja x'fehmu. Mux x'kienet jgħaddi proċess fi żmien Adam u Eva. Il-proċess ta' min kienet jikteb dak kellu dal-proċess għax dak kellu f'moħħu dan il-livell ta' reliġjożità. Allura jippreżenta l-wieħed li joffri l-aħjar ħaġa li għandu li ieħor joffri lu xi ħaġa biex taparsi joffri xi ħaġa. Id-duħħan kien tilal fuq u tal-ieħor ma kienx jitla'. Allura ieħor era li ieħor qatlu mbagħad wasalna semmek imma. Naħseb li fehem hemmhekk il-bniedem, naħseb hemmhekk kien punt kruċjali l-psikoloġija tal-bniedem, l-arfin tal-bniedem, beda intebaħ bil-kunċett tas sagrifiċċju. Il-kunċett tas sagrifiċċju huwa kunċett kumpless ħafna li aħna biss bħala bnedmin mill-annimali kollha aħna biss għandna is-sagrifiċċju b'mod lilin mill-metafizika huwa jiena nissagrifika issa biex imbagħad ikun aħjar. Fil-fema tiegħi anke jekk kienu qed jagħmlu dan b'reliġjożità, kienu wkoll fehmu li huwa a turning point in human cognitive history. Li il-mod kif jiena nagħmel is-sagrifiċċju, jekk is-sagrifiċċju ikunx awtentiku, jekk ikunx f'waqtu, jekk ikunx intelligenti, dawn l-affarijiet kollha se jaffettwaw il-ġejjieni tiegħi. Anke jekk mhux qed nitkellmu fuq Alla, qed nitkellmu fuq jew forsi qed nitkellmu fuq Alla bħala the all-encompassing thing, existence itself, l-eżistenza infisa. Jekk jiena nemmen li Alla huwa l-eżistenza nfisha u jien nitgħallem inrawwen fija il-ħila tas-sagrifiċċju, mela jiena se jkolli ġejjieni aħjar. U jekk jien ma jirnexxilix inrawwimha dik il-ħila tas-sagrifiċċju, li ġeneralment se jiġrili u talima minn dik l-istorja li se jiġrili li jiena se nsir resentful hija l-kelma. Ħan intala bil-resentiment lejħija. Mhux Malta li Balti fi resentful. Resentiment? Le. Le? Ma vintajnija fuq dil-podcast probabli bħal nofs id-dizzjonarju modern Malti. Tu bjonna biss smajta bħala kelma. Le, bil-Malti għara tirfett il-lektot fuq il-Google Translate. Ma tiżistix, għaxini li fittixam un saqsi kull teacher tal-Malti li jeżisti, għax kelli bżonna. Di resentful. Ma ħafna iktar minn fuq dem id-dar, so resentful hija. Aspetta l-Malti, taġ, li għajt minna minn kodu murandu da koll darba, ma insomma. Li għandek raġun, inti żewġ kunċetti li użajthom bl-istess mod naħseb imma hekk. Li sens ta' sagrifiċċju u tagħmel sagrifiċċju, toffri xi ħaġa. Li mbagħad dik tiġi like a dramatization. Ma mhux l-istess, mhux l-istess. Ġieli hemm sens ta' sagrifiċċju fil-ħajja tal-bniedem huwa importanti u dak huwa sens ta' sagrifiċċju. Hija għalija din ikbar problema li jeżisti fid-dinja tal-lum, il-problema ta' tfal tagħna li m'għandhom ebda sens ta' sagrifiċċju, anzi ebda sens ta' skomdità. Sagrifiċċju. Skumdità, l-kelma skumdità ġiġġa diffiċli ħafna. Ġieli t-tfal tagħna ħajbatu ħafna iktar qudiem għax kull tip ta' skumdità kissirhom sejra. Imma dak mod u li ieħor li tagħmel sagrifiċċju. Alla Ġesu ġie jgħidilna isma' ma' missieri m'hemmx għalfejn tagħmel. Ma ħafna Alla għax kont il-kunċett li għandek ta' Alla. Inti għandek ħafna kunċetti ta' Alla. Mela jiena ħobb ngħidha ħafna u semmejtilek aħar darba. Mela Alla ħalaqna xbija tiegħu. Ma aħna ħalaqna Alla xbija. Mela Alla salvaġġ u gwerrier u skont nifhem jien hekk inti għandi dal-kunċett jew għandi dan x'tgħidu għandi dil-kultura, dil-mentalità f'moħħi allura noħloq l-Alla jiġbaħ lili. Bil-maqlub. U Ġesu qed jgħidilna ħajdikom minnu vera Alla. Ixbħu lilu. Alla waħnina. Naħseb li inti għaddej minn l-istess proċess bħalissa peress li inti bniedem empatiku ħafna. Ħafna. U li inti bniedem inklusiv ħafna. Id-natura tiegħek hija waħda li għandek aċċettazzjoni kbira, għandek ġentilezza
naturali fik. Il-fatt li inti daw l-affarijiet kollha jista' jkun li dan il-proċess li għadek kif iddeskrivejt li inti li kif tkun inti eżatt qed transmetti. Ara, jinżaġa farnajdek. Is-sura tal- Karmenu tal-lum, bil-ġurnata ma' ġurnatu data. Karmenu tal-lum u Alla tal-lum differenti mill-bira. Nejli huma. Ġifieri Alla mhuwiex kostanti qed tgħid. Skur, Alla tantu kbir, jien ħobb nuża ħafna dik il-kelma. Alla tanti kbir li qasad kollha ma ħanofhom nifhmu. Alla u tantu kbir li ovvjament l-esperjenza hija dejjem ġdida. Ġifieri inti qed għandek Alla ta' meta għamilt il-proċett bħal ħafna nies narhom hekk jien. Alla ta' meta għamilt il-proċett, Alla ta' dik l-esperjenza li kellek darba, eċċetera. U għelt maħħa, x'kett sabiħa, u għelt maħħa, l-istra għelt. Le, Alla tal-bira. Alla li kont qiegħed fil-preżenza tiegħu il-bira nitlob, għalija titlob ma tfissir tajt xejn, il-talb ma skont li jiena t-talb m'għandux ikollu kliem, imma għandu biss ikollu esperjenza. Bħal missierna u l-Rosario. Għallina tqogħdux tlabalbu. Għallu ma jdin għallimna kif nitolbu għallhom għajdu xi ħaġek, miktub xi ħaġek, mhux għajdu hekk eżatt. Badna għadni la-balbu bija, u nirrepetuwa bl-ammentu, għazna fuxat najdu, ċikku briku, għagġina wasalna fuq dak il-livell. Immu, tajt, grazzi, mekkem summary partikolari, ta' dak il-missirni summary, ta' dak li nsejjaħlu il-bejatudnijiet, ta' dawk il-bejatudnijiet, 8 bejatudnijiet. Il-missirna hija summary tal-bejatudnijiet. Hija sommarju tal-bejatudnijiet. Dik xi ħaġa li ma tkontx nafa sirt nafa da dis-sena stess, ġifieri xi ħadd li spjega insegwi ċerta assessin teoloġija partikolari mill-Italja u vera tal-ġen illi daw huma n-nies illi jiena joħduni fil-oriġinal daw studjaw, jima studjajċ, għamur għadna saqsi li ma jgħidu li juma, m'għandix għafri l-qot nistudja, l-lum il-ġurnata dak il-vantax li għanna mobile jew għanna laptop u fittex u nsib kull marrita, ġulina qed jagħmel, kull darba tajlu ġaġi, fittex lek u jippreżenta xilek warajja. Imma dik is-sabiħ ma jagħmel hekk ukoll fuq affarijiet fuq dan il-livelli u ta' ġulina bil-ġurnata taħat immur kelma b'kelma u nara x'eżattament dik xi tfisser. U ħafna drabi niskopri li m'għandhom x'aqsam xejn ma dak kont fimt, m'għandax taqsam xejn ma dak li jiena anka pritkajt, ftit snin ilu, l-laħwa. Allura, għalija dak is-sabiħ ta' kemm Alla u kemm kelma tiegħu. Issa qed titkellem ma bħal qed tgħid li hawn kriżi inti. Naħseb, hawn kriżi. Il-Knisja tagħna waslet fi żmien li tajt isma' rridu nbidlu l-realtajiet kollha, ma nistgħux nibqgħu neħlu mal-mod kif darba fimna xi ħaġa. Għaliex dak li darba fimna xi ħaġa ma kienx hemm. Għamilna anka tagħlim prinċipali fuq żbalji ta' traduzzjoni. Ġissa x'ħat għamel? Nafx ħat għamel. Dil-Madonna m'għandix le, sorry, waħda miftit Madonni. Li m'għandix is-serb taħt m'għandix is-serb taħt saqajja. Kont diżappuntat li m'għandix is-serb taħt saqajja. Ekku, dak huwa wieħed mill-iżbalji li traduċejna. Għaliex aħna mflok għadna wara d-nub ta' Adamu u Eva u jgħid li s-serb li jibqa' jkaxkar mal-art u jgħidlu. Ma nafx kien jagħmel qabel by the way, ma insomma. Kollox simboliku. Imma mbagħad jgħidlu illi ħajkun hemm ix-xebba u l-wilt ta' x-xebba ħajaffiġlek saqajh. U ġerom ma translati għajxek u għalix x-xebba saqajha, mux saqajha l-wilt, imma saqajha. U għallu għamilna statwi u għamilna pitturi mal-Europa kollha, mur kull katedralu ħassiba żgur, il-Madonna bbażat fuq traduzzjoni ħażina. Li aħna interpretajnija dik il-Madonna x'hekk interpretazzjoni tagħna. Imma mhux qed titkellem fuq li tarfiġlu saqajh. Imma nisilha se ħajaffiġlu rasu. Well, għammax, għara soda ċuċata, mi ċuċata, statajt ħafna affarijiet fuq. Ta' melx differenza għalik il-fat li dak it-tip ta' żball. Dan it-tip ta' żball ma jagħmlix differenza enormi, m'hemm żbalji jagħmlu li ħafna differenza, skur li ħafna. Pereżempju, il-kelma inferma teżisti imkien fil-Vanġelu, imkien. U jiena ġimagħtejn ilu rajta kienet fit-translation tal-ħadd tal-Quddisa tal-ħadd. Il-kelma Vanġelu, ma l-kelma Vanġelu il-kelma infern ma teżisti imkien. Thank God Taljani kallhom il-cookies li jaslu biex jibidlu ftit sinilu, ta' 6 sinilu, ġifieri għamlu translation fl-aħħar fejn żewġ affarijiet li dejjem użajna, l-kelma infern, il-kelma miraklu ma teżistix. As miraklu.
Sinjal. Mela, nabdu fuq l-idea Differenza ta' Ma per eżempju, l-istorja ta' xilxed. Għandek xin kwit. Neħan kajjena, swajta. Moħħok fil-fat. Ejja, għaw il-fader l-lum. Ma, Għal-fader, attent. Ħansaqsik ħafna fuq daw l-affarijiet. Għaxċaqtili, straf ġibni ħazina. Kif għat tossok fader, kif sejjem? Tuħ gost? Dejjem nieħu gost. Dejjem? Ma bżonnok biex nieħu gost, ġifieri Għatweġġa li ligo, fader. Ligo, ligo! Għandek bżonnu, għandek bżonnu. Għandi bżon ligo? Jo għandi bżon nitnessa. Għandi bżonn li nżarmak. Għandek bżon. Ma taħsibx li dak huwa ligo tiegħek qed titkellem? Jista' jkun u għandi bżonnu ukoll ċajda. Mela, għanna bikilli li għandu xi. Sibak minn hawn? Għax l-ewwel qed statement, ma nafx hux fimtek ħażin jew forsi ma qedtu u impressjonali li b'mod ħażin. Inti qed Carmen, le b'mod forsi għaj misunderstood ġifieri. Inti qed Carmenu tal-lum u wara tal-lum u tal-biera huma differenti. Alla u John saqsik ġifieri Alla. L-esperjenza tiegħi. Eżatt. L-esperjenza tiegħek jinbidel, Alla jinbidel. Alla. All right. Saqsija ma saqsejtix Alla u kbir, imma jien m'għandi anka m'għandix problema mal-fatt jekk Alla jinbidel. X'għax jekk Alla iħobb, jien nemmen li jiena li nħobbok u nħobbok kuljum intom iż-żewġin it-tnejn għandkom it-tfal it-tnejn li jiena mhux lil xulxin by the way. Naf, semmek naf. Li nħobbok, li nħobb u tirrelata ma' xi li tħobb, ma tħallikx l-istess. Xu jekk Alla iħobb u għek. U għad mill-konċetti kbar, enormi ta' kristjanezmu u għat Trinità. Illi l-ewwel mo kif spjegaw għal ta' kiedu jsejħulu Santi Padri, l-ewwel kitbitta l-ewwel qaddisin insara x'huma. Kienu illi jittiskrivu din ir-realtà Alla tagħna mhuwiex xaq wieħed. Alla tagħna huwa komunità illi tħobb. U l-mod kif jiddiskrivuha ta' fuq x'inhi il-kelma l użaw danza. U d-danza ma tirrepetix ruħat. Danza li dejjem tiżviluppa. Danza li dejjem xurina m'għandix problema mal-kunċett li dan Alla bħalma ħalaq kollox jiżviluppa u jikber u n-nifsu jiżviluppa u jikber, m'għandix problema, ma minix qed ngħid li dan għandu tkun it-talim, m'għandix ngħid hekk, imma m'għandix problema mija waqqas. Però il-problema tiegħi hi li jekk m'għandekx Alla kbir, allura Alla taħħaltu ġo kaxxa u ħallejtu ġo l-kaxxa u baqa' hemmhekk u dak huwa Alla perikolus ħafna. Inti qed tgħid li Alla huwa infinit. Ma nafx fimtek, però jekk qed ngħidu aħna li Alla għandu l-kapaċità li jinbideru stess, dak kif isser illi dak illi nifmu l-qal Alla nnifsu permezz ta' Kristu għandu l-potenzjal li jinbidel, jibdel l-opinjoni, jinbidel is-sens tiegħu. Ġesu għamelax, kien hemm moment innu għallu ma tmorrux, waħda mara Alla li ma rridx intik, Alla ma rridx infejjaqlek it-tifla. U mbagħad bit-argumenta miegħu qaltlu Alla mhux sew li inti tieħu l-ħobs tal-uliet u tagħtihom il-ġriewi għax il-lut kienu jsejħu dawk li mhumiex lut. Taf kienet il-kelma, kien klip. U dan kien prudenti ġesu, u użar kelma ġriwi, minn papi. Il-tatijom il-papis, u għaltlu iva, manka l-papis u jiklu minn taħt il-mejda. Għalla, zik, kif fottejtni, għalla mela marmura. ċviri anke ġesu fil-mixja tijaw kol, mota kif dana. Jien minix najt li Alla bil-forsi jinbidel, jien qed ngħid imma l-esperjenza tiegħi ta' Alla huwa tantu kbir, u mhux żgħir iddaħlu fil-buti u x'imkien, illi jien kull darba li nersaq lejha, kull darba nagħmel esperjenza ta' preżenza, nagħmel esperjenza tiegħu b'xi mod jew ieħor, jien kull darba huwa ġdid. Fl-esperjenza tiegħi huwa dejjem ġdid. Mhux jinbidel bil-fors, le, ġdid, jiena ma konx qed ngħid li jinbidel, imma m'għandix problema qasma dik, imma mhux qed ngħid hekk, jien qed ngħid li Alla huwa dejjem ġdid fl-esperjenza tiegħi. Allura Alla li kelli esperjenza tiegħu l-biera, u Alla li kellu esperjenza tiegħu llum mhux l-istess. Ġiri jaf tiġi punt fejn tgħid li jisma' Alla mhuwiex nimħabba, kelli żball. Le ma naħsibx. Għalfejn daqshekk ċert. Jien daqshekk ċert għax fuq livell bħal dak, I mean, Johnny Kalla mhux imħabba jien
ta' dispjaċir, jien tajt ħajti għal din imħabba. Inti forsi għattejt tlaqt kollu, ma nafx ma għattejx ħafna mħabba ma' martek u ma' ulidek. U ma' Julian ukoll. Ma' Julian ukoll. Meta jkun qed jagħti każ mhux jilgħab il-mobile. U kultant Mikiel ukoll, ma għandna l-espressjoni għajdu. Mikiel is a very huggable person. Naf, u għandu. Very soft, very soft. Soft to the right degree, To the right degree, I like it. Żur Vinja Capricci by Abram ġewwa Għawdex għall-lifjen ġobnijiet laħmijiet imbejjed kif ukoll wieħed mill-whiskies favoriti tiegħi il-Jericho tal-Lost Distillery. Idħol www.vinjacapricci.com. Il-ħobża tal-Malti, il-ħobża tal-Maltin, minant il-Maypole. Mela, isma' Problema li. għaw 4 kategoriji ta' mistoqsijiet li għandi għabtit nistaqsik, pero ħanajdom l kolla di għatma milta. Kolla? ħanajtik l-4 temi, naħseb anka wahda l-kull tema ħajkollok bżon. U għazel inti fejħan morru, mela, il-kunċett tal-infern li ma kienx hemm infern fejġi il-kunċett u ħafna ħweċ minn daw. Li kieku kontis ofint l-ewwel riforma li tagħmel xi tkun. Tista' tot hekk tħalli berren fuq il-burner ta' wara u mbagħad x'intrid naqilbu lak l-istuffat. Il-beatitudnijiet għax inti speċa bdejt tajt li l-beatitudnijiet li again mhux ħafna nies jafu eżattament x'inhuma huma ċoe li l-missirna hija sommarju tal-beatitudnijiet. U l-beatitudniet mbagħad nistgħu wkoll nippruvaw nirrelatawhom b'xi mod mal-kmandamenti x'għandhom jarfuna fuq l-imġiba tagħna fid-dinja, il-moralità, eċetera. U mbagħad ġast ġieni dal-ħsieb isra kemm tista' inti taqbad timmeppja jew you trace il-traġitt storiku tal-lut f'konsonanza ma' reliġjon u il-piramida ta' Maslow. Familjari ma' piramida ta' Maslow. Tipo li inti l-ewwel għandek bżonn safety, għandek bżonn li tiekol, allura tkun ħafna inqas. ħafna inqas akkoljenti, ħafna inqas empatiku, eċetera, eċetera. Imma mbagħad il-quċċata ta' dik il-piramida meta l-bniedem jasal biex fil-milja tiegħu hija self-actualization li hija selflessness, love, giving back to the community, eccetera, eccetera. U interessanti ħafna li ħafna minn dawn il-ħsibijiet, dawn il-filosofiji u il-ħsibiet psikoloġiċi that withstood the test of time, kind of they all point to one very similar node. Mela, mit-tlet kategoriji, l-imħan ixalu, l-infern, l-isqof jew l-beatitudnijiet. Ma fxie punta t-tweġbili għalik. Il-għol waħda kienet? L-infern. L-infern. Sbaħi nibda beatitudnijiet, għax naslu għalli għall-infern ħafna. Allura, lax nifsta. Mela, inti għat li għandu minn fej għaddi dak il-nifsta rik. Għettit Defani, di kienet. Għajlu, Iva, ta' Iva. Għajma. Mela. Rabbi l għal-kat dak skartoċ. Dak tħallihim kien dejjem nar, dak it-tifel. Isma, mela, il-beatitudniet li inti għat li huma sommarju il-beatitudniet huma il-messaġġ prinċipali ta' Ġesu. Illi skont jiena u skont wieħed minn Assassin Hoppin segwi jiena Taljan li Alberto Maggi illi jiddiskrivi bħala il-messaġġ mitluf, il-messaġġ minsi. Il-messaġġ minsi, il-messaġġ li ma prezentajniex, il-messaġġ li kważi ħbejnieh. U skont biblistiċi huwa l-iktar messaġġ importanti. Meta jiġi għal talim vera ta' Ġesu. Ġesu jien ġejt
Smajtu xint qal, għamlu hekk, mela l-qiegħ ta' Maslow hemm misfennet, għamlu hekk, għax dak kien prinċipali. Imma jien ngħidilkom mod ieħor. So he went somewhere else. Ġuri, ma ġejx inneħħi daw kollu, għax it was a very important stepping stone għal dak li fejr timur jiena. So mhux qed ngħidha ħażin. Ġiri dak kollu li anke Mikil qed jgħidha fl-Antik Testament l-Alla tal-Antik it wasn't bad, it wasn't wrong, but it was a very good stepping stone. Importanti li ma tibqax fuq dik il-stone u tiqaf hemm u teħelem, imma kemm tagħmel pass fuqha u mhux tibqa' fuqha. U l-istess ħaġa fuq din ir-realtà dan kollu. Allora Ġesu qed jgħid il-messaġġ prinċipali huwa marbut ma' daw il-beatitudnijiet, li ħana interpretajnihom ħafna ħażin. Beatitudnijiet, ma nafx jekk iġibhom xemek bil-Malti, forsi hemmhekk ħalli jkun jista' jarhom isegwini naqxejn dat-tifel li għandu qudiemi. X'baż għalli tifel. Għax belleta min jara għandek kien ħares lejk ġifieri xafi. Min jarani? Minni għal għandek. Meta tiegħek tajt l-istra li għadni nider ġovanili. ħafna iktar minni. Mattew 5. Dan Mattew qed jippreżenta xi ħaġa ġdida u qed jippreżenta lil-Lut, qed jikteb lil-Lut qed jgħidilhom ħallikom minn Mosè iktar. Daqshekk goff Mattew. Ħallikom iktar minn Mosè u xi ħadd ħafna ħjar. Aħdhom fissati fuq Mosè, jishom pal musulmani fissati fuq Muhammed, fissati fuq Mosè, fuq dallu, jgħidilhom insew. Mosè tala fuq il-muntanja u ta'kom il-liġi. Ta' liġi biex għamilkom poplu wieħed. Liġi il-liġi li taqqatu tagħmilkom poplu, l-poplu ludi biss. Issa Ġesu, Ġesu, tela fuq il-montanja bħal Mosè, ħafna xebħa posti qotjela, ma nafux li ma montanja, sempliċement il-montanja. Tela fuq il-montanja u ħajati liġi u ta' tmin beatitudnijiet. Il-number 8 kien importanti ħafna l-ewwel insara, għax il-number 8 jissinifika mixja ta' għawmin iktar minn kollox. Għaliex tnejt li tal-Abraham il-ġimgħa s-sebtu ħadd. Il-ħadd tnejt li ħadd għax wieħed. 2, 3, 4, emmek għedin, jimxu mill-ħat l-ewel. Umbat, jiġi għat minn jum, għax Ġesu għafet minn jum, għal għat minn jum, sinifikat. Jgħati 8. Mosè ta' l-poplu wieħed. Ta' Ġesu ġab liġi ġdida. Il-beatitudnijiet huwa liġi ġdida ta' Ġesu u dan huwa għal-poplu sħiħ. Interessanti għaliex jekk tmur il-Vanġeli u anke l-Bibja, ma l-Vanġeli ma nkidbux biex jirrakkuntaw xi ħaġa, biex jirrakkuntaw x'ġara, biex jgħidux għal Ġesu. Il-Vanġeli kien ħafna profondità u lekk kontent bil-Grik, imma kontent jew tmur tistudja eżattament x'kiteb. Jekk taqbad il-beatitudnijiet, il-passaġġ kollu tal-beatitudnijiet u bil-Grik tot kull kelma li hemm, issib li hemm 72 kelma. 72 kelma li huma 72 sija tal-irxoxt? Le. 9 times 8. Li huma l-lut kemm x'kienu jifmu kemm jeżistu nazzjonijiet fid-dinja. So this is not for one nation. Dawn huma liġijiet għal kulħadd. Għallu ħer minn Mosè għal-reazzjoni wieħed. Dawn għal kulħadd. Jista' jkun konċidenza? Le, ħafna konċidenza mela. Ħafna konċidenza. Kollox konċidenza nsi. Kollox konċidenza. Fatt Ġesu jgħidilhom qabad 12 u batom 2 u għalilhom morru pritkaw u morru qabad id-disċipli mhux il-apposti mhux 12, sorry għażbal jiena, qabad id-disċipli u kienu 72. 72 ukoll. Ġi dak il-numru importanti, kull numru importanti, m'hemmx ebda numru illi qiegħed miktub fil-Vanġelu biex jirreferi għall-eżattezza. Ebda numru. Ġesu 3 jiem, mhux 3 jiem. Kemm ġurnata u nofs? Mill-ġimgħa sar ħadd fil-ħodu, m'hemmx 3 jimiet biex xejn. Jumejn, kważi jumejn. Imma m'hemm xejn, imma pal dal-għodu kien hemm waħda qudiemu qaltlu ili ngħidlek miljun darba. Miljon tfisser 1,000. Letteralment ma b'mod figurattiv. Allora kollox huwa figurattiv fuq dan il-livell. Ġifieri meta hemm 7 tirreferi b'mod infinit, jekk qed jgħid 40 huwa b'mod eżatti. Il-40 tfisser kemm għandek il-bżonn li għandek kollu. X'inhu? Kemm għandek bżonn.
Jekk inti għandek bżonn il-perjodu sħiħ li inti għandek bżonn biex tasal għal dak li għandek. Għal xi ħaġa. Għal xi ħaġa. Għax 40 jum, 40 sena fid-desert. Kien 40. Dak kien espressjoni. Hekk bħal qed ngħidu espressjonijiet li sija nistennik. U għajja 5 minuti ma kawndilek. Imma ngħid li sija nistennik istra. Dak huma espressjonijiet. Aħna ma nifhmuhomx għax maħniex lut u maħniex lut ta' dak iż-żmien tarġa'. Allura dak iż-żmien Kienet parti mill-idjoma. Dak il-mod. Allura 72 u 8 kollha huma importanti dat dettalji. U ju referi għal beatitudni. L-ewwel beatitudni hija l-iktar ħaġa importanti. L-ewwel beatitudni hija l-ewwel beatitudni. Imberkin il-fqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smawiet. Aħna interpretajnija b'ħafna modi diversi u għadna imberkin il-fqar. Nima fqiri tibqa' fqir, ta' feċaħat. Jina eċt fil-missjoni, għawek ma nix nixkeli. Skon xet najdu faqar. Meta għattifa faqar, bandekx flus, bandekx biex teħx, bandekx. Probabli dik kienet il-kritika ta' Marx, u naħseb dini għal ewel ħaġa li Marx jgħidlek, mela nibqaw fuq, mux hekk nibqaw jina. U tant ħadnija ħażin, ta' Marx għatma, minn Marx bissam, anka qabel li ħana għatma pritkajnijom daw. Mentri dan, immeċ għat jgħid imberkin faqar fl-ispirtu fuq il-level ta' jiena nsir fqir, jiena nagħti kollox u nsir fqir, jiena Ġesu qatt ma jfaħħar il-faqar. Ġesu kontra l-fqir, anzi jekk hemm xi ħaġa kontra Ġesu huwa s-Sinjur. U jitkellem dwar is-Sinjur għax meta tkun Sinjur ma għandekx skumdita li mhux kapaċi jgħix ta' uman sħiħ. Tidħol fis-salt ta' smawiet, insija m'għandix taqsam mal-ġenna, għandha x'taqsam li tgħix bis-sens fuq din l-art. U allura is-Sinjur ma hux kapaċi jgħix bis-sens fuq din l-art. Ejja s-Sinjur Iż-żukk, bekk tipritka l-faqar, jgħid, iż-żoċ, mela l-għu neċu ta' faqar hawnhekk, ġesu qed neċu ta' faqar. Sinjuri papuwa tajjeb. Bati papuwa tajjeb anke wara, xu bati ħallu ħafna flus u jagħmlu qudies il-faders, ħallu xi ma nafx kemm il-qudies, u bati papuwa sew għax il-ġenna, jixxilhom jixtru anke l-ġenna, nnifisha. Ġifieri le, x'għandna nifhmu bil-ħenjin u mal-foqra fl-ispirtu għax tagħhom hija l-statna. Ħenjin dawk li għandhom dal-ispirtu fejn huma ma jibtu xejn magħhom. Imma li huma kapaċi joħolqu komunità għax plural, joħolqu komunità fejn kapaċi jixxerjaw. U jixxerjaw kull ma għandhom. U allura noħolqu realtà fejn noħolqu dinja ġdida fejn il-poplu jgħix flimkien jaqsam hemm komuniżmu, sens ta' komuniżmu ma fuq dan il-livell. Fejn jiena nagħti kollox u nirċievi kollox. U allura għax tagħhom hija s-saltna ta' smewiet, qed titkellem għax tagħhom hija r-realtà tal-ħajja bis-sens, tal-ħajja sħiħa fuq din l-art. Semmejtlek ftit ilu li anke bħala patrijiet suppost aħna ngħixu b'dan il-mod. Naqas jien nipprova nagħmilha jien naqbad il-flus u ntihom il-superjur. Li jiġi t-tifel tiegħek ukoll aħsbu t-tifel tiegħi, superjur li għandi miegħi bħalissa. Intihom lilu u ma mbagħad ikollhom bżonn xi ħaġa qiegħed il-supermarket x'ħanġiblek ċempilli, jew jgħid li jibgħat li x'għandek bżonn. Ma ngħidlu xtrili dik, ixtrili biex ngħidlu saħalsek. Le, ma kull ħaġa hemm din is-sens. Meta li nħoloq din il-komunità fejn hi tissalvagwardja r-realtà sħiħa umana, allura l-beatitudni li l-oħra, s-seba' l-oħra jimbnew fuq dan. Interessanti li din l-ewwel beatitudni is in the present tense, qed nidħol daqsxejn sa fid-dettall. L-ewwel beatitudni hija in the present tense. Il-beatitudni l-oħrajn imberkin minn ħen, għaxat ikunu kollox fil-futur. L-oħrajn huma hija issa. L-ewwel waħda hija barra l-aħħar waħda wkoll. Ok, mela, ħanibqaw naqra x'difera interessanti l-ewwel waħda l-beatitudni. L-ewwel beatitudni iktar importanti. Il-seba' beatitudnijiet l-oħra ma jagħmlux ebda sens. Mhumiex possibbli. Mingħajr il-kuntest mingħajr il-kuntest l-ewwel waħda. Din toħloq komunità fuq dan livell. Li dinja fejn in-nies kapaċi jgħixu flimkien jixxerjaw l-affarijiet. Issa, jiena meta rajta l-interpretazzjoni tiegħi kienet. Jiena li di adrenalina mhux l-opju. Kienet adrenalina mux il-virienti estajt il-Marx management. Mandi ħafna xinajt l-Marx mux il-pors il-pjattaforma. Imma, mela, ħanaqdu fuq l-ideja tal-beatitudni, sewa. L-ewel wahda. Jiena meta rajta u bdejt. Beatitudni? Beatitudni is blessedness.
Which is like God's happiness. It's more about the climax bil-Grik. Makarios tfisser li jinti kollok il-milja tal-ferħ. Eżatt, happiness, eżatt. U jiena dispeċini ngħid li jiena fil-Knisja ħafna drabi meta kont tifel jipritkawli qatt ma assoċjajt lil Alla mal-ferħ. Assoċjajtu ma' sakrifiċi, assoċjajtu ma' penitenza, assoċjajtu ma' xiex ma' kastigi, imma qatt ma assoċjajtu ma' ferħ. U dan qed jgħid 8 darbiet qed jgħid minn li ferħ inti jekk inti tkun kapaċi tingħata fuq dan livell u tagħti kollox u tkun hemmhekk. Kollok ferħ għax tiegħek hija dak kollu li għandek bżonn. Li huwa ferħ fuq din l-art. Fil-preżent, fil-każ tal-ewwel beatitudni, il-weda, jiena nara li hemm similarità ħafna bejn jew ċoe kif interpretajtu jien l-ewwel beatitudni. Hemm similarità ħafna ma' twemmin mal-ħsieb Buddist li wkoll Ġussu, nassumu l-lum il-ġurnata li kellu ħafna konċetti buddisti għax kien jaslu semmek. Per eżempju, jgħid jekk għajnek hija marida, ġismek kollu fid-dlam. Imma jekk għajnek hija sana, jekk il-mod kif tara u l-mod kif tifhem huwa marid, allura inti fottut. I'm sorry. Dak huwa buddizmu, Jiena rajta inqas dwar komunità dik l-ewwel linja. U iktar dwar il-proċess li wieħed jgħaddi minnu, il-proċess ta' tisfija li wieħed jgħaddi minnu, meta b'moħħu jew bil-mod li jgħix jiddivesti ruħu mir-rabta tad-dinja materjali li forsi twassal għal din l-idea tal-komunità tiegħek, imma il-mument li inti taċċetta li isma' jiena fil-verità fqir, anke jekk għandna kollox, fl-aħħar mill-aħħar jiena fqir. Dik l-interpretazzjoni li tagħti l-Knisja għal ħafna sekli. Ma mhix interpretazzjoni. Ma jimpurtax ikollok ma jimpurtax ikollok kemm ikollok flus. Basta ma tkunx marbut magħhom. U dak il-fqir baqa' fqir. U għadu jibatu, dak bandux bajnuna ta' xej. Skont baċ tagħmel dak il-flus. Ġifieri jekk inti defendi naqra sal-biljonarji tad-dinja, jekk jiena ikoll il-kompetenza li nkattar il-ġita, jiena Alla jew l-eżistenza tagħtni dan it-talent li noħloq il-ġid permezz ta' Taf fejn kelma talentu. Naslu għalija. Tinterrompini il-fadli. Jiena kolli il-kapacità, il-fakultà li nagħmel il-negozju li b'dak il-negozju forsi ħloqt ħwejjeġ ta' xjenza li huma affarijiet tajbin li n-nies isibu tiltax, eċetera, eċetera. Jekk imbagħad jiena jkolli dawk il-flejjes kollha u b'dawk il-flejjes kollha inkompli nsolvi iktar problemi, naħseb net positive speċa fuq kull livell, naħseb, u naħseb jekk jiena nista' inħoss li jekk daw il-miljuni kollha li jiena irnexxieli naħżen mhumiex fil-verità tiegħi, ġest ħsantom jiena x'għandi dil-fakultà ma' guys tagħna kollha ta' kulħadd. Biex naħseb dak huwa proċess tajjeb ħafna għall-umanità. Iva, naqbel miegħek u minnu dak li qed tgħid. Imma ma l-żejjed tiegħi jekk mhux kollu żejjed u nagħtiha dal-proċess jew nagħtiha l-oħrajn fejn hemm oħrajn li mhux, jekk ma nasalx sem, ma nkunx qed ngħix il-beatitudni. Il-beatitudni qed titlobni illi dak li tiegħi kien biljonarju għandha ħafna flus. Impoġġihom fil-komunità u hemm min fil-komunità li taf tinvestihom fuq dak il-livell mela le. Imma mhux naqbad ftit minnhom percentaġġ żgħir ġerment minnhom u meta xi ħadd jagħti 5 biljuni ma ħafna hemmhekk għandek 100 minnhom 100 biljun ma tagħti xejn. Allora mbagħad 95 biljon li oħra żammejthom għalija just in case jiġri xi ħaġa, just in case allura biex salvagwardja li dan il-beatitudni qed tistieden li jkun hemm komunità li tissalvagwardja lil kulħadd. U s-seba' beatitudni jew s-sitt beatitudnijiet l-oħra ta' wara eżatt jiddiskrivu dan kollu. Il-Knisja tgħixha il-beatitudni jiena mix-xarta tiegħi le. Aħjar ħallit ħanerġa' saqsirek. Il-Knisja tgħixha il-beatitudni? Le. Għalfejn. Għax ma fimniex fuq dal-livell, għaliex qatt ma pritkanija fuq dal-livell.
Laqqas kif teżisti. U għalix għadna ma bdejnix li ġesu li jtjedinna ma tistax taqdir l-alla u l-flus. Għanda l-Knisja. Mammot. Tipo reċentament, xaġa li kienet l-skandalizzat ħafna nies u l-rabjat ħafna nies dwar il-Knisja li kien hemm żvilupp jidir li kien il-gargur li kienet biċċart enormi tal-Knisja li kienet prattikament nofs il-gargur li din ikkorġini ma qed ħarsejġu li naġġu li niċċekkja kux il-gargur minn ix-xejn. M'għandix idea. Kienet biċċa żvilupp imma enormi qed nitkellmu mijiet ta' appartamenti. Li l-Knisja bieħed ta' żviluppatur ovvjament għamlet ħafna flus u b'konsegwenza il-UCA tal-gargur speċa mar il-bahar. Issa wieħed jista' jargumenta imma da mhux xorta speċjal permess xorta kien se joħroġ imma jista' jkun l-Knisja għandha l-obbligu morali li daw l-affarijiet ma tidħolx fihom iktar u iktar meta l-beatitudni hija terġa' tmur li fuq il-beatitudni ma somma l-ħini jew ma mela, ħenjin il-fuqra fl-ispirtu għax tagħhom hija saltna ta' smewit. Naħseb biċċa kbira mir-rabja li n-nies iħossu lejn il-Knisja llum il-ġurnata fid-dinja moderna hija fil-fatt din l-ipokrezija ta' istituzzjoni li tippriedka l-faqar u fl-istess ħin meta tmur il-Vatikan titbellaħ, tisma' stejjer ta' f'Malta li jgħidu li tisma' nanna qabel ma mietet ġalwa tagħti kollox il-Knisja. Biex kien hawn dal l-eżerċizzju biex il-Knisja tistana. X'tagħmel minn daw iż-żewġ realtajiet? Il-beatitudnijiet u l-mod kif storikament il-Knisja ġabet ruha. Jgħid ngħidlek dan huwa l-messaġġ li l-Knisja ħbiet kważi li l-Knisja qatt ma ppreżentatu, l-Knisja kważi qed tistħi tgħidu. Qatt nesaġera forsi npoġġiha b'dal kliem għalkemm mhux il-kliem tiegħi, huwa il-kliem tal-professur Assis Taljan Alberto Maggi li jitkellem b'dan il-mod propju fuq din il-biċċa li aħna għadna ħafna lura biex nippreżentaw dan il-messaġġ għaliex ma rridniex ngħixuh fuq dan il-messaġġ fuq dan il-livell eżatt. Mux biss bħala Knisja ma bħala individwi, ġifiri bħala saċerdoti, bħala hija tal-biki li da ma kienx il-messaġġ prinċipali illi preżentajna. Suppost aħna preżentajna Knisja, aħna preżentajna nies fil-Knisja li jaslu għal din il-livell ta' komunità. Il-komunità fuq dan il-livell ta' għajxin huwa importanti. Xubat l-oħrajn li jem, kolla interpretajnijom b'mod għal-ġenna l-oħar dinja ta' wara, it-tini waħda tiġi. Imma biex nalqod il-biċa xogħol għax naħseb dan huwa vera punt kruċjali għal ħafna nies li qed isegwu li l-udjenza tiegħi hija pjuttost varjata. U naf li hawn ħafna nies li huma anti l-Knisja ħabba dil-biċċa xogħol storika. Kif il-Knisja tista' tikkoreġi jew treġġa lura l-kredibilità tagħha fil-kuntest ta' Knisja li għandha eġubijiet kbar ta' flejjes u ġid u Knisja li suppost tippriedka il-faqar fl-ispirtu għax tagħhom hija s-saltna ta' smew. Jiena ma xħammur għal fuq il-livell ta' mela kossanna ħafna ġid fi knejjes, f'postijiet partikolari inkluż il-Vatikan innifsu, eċċetera, u taqbad u tbieħ u tarmi jew tbieħ jew da eċċetera biex imbagħad jagħmel ħadd ieħor l-istess ħaġa minn biex tagħmel. Jekk naqbdu nbigħu kollox għandna biljuni. Dal-biljuni jisolvu forsi realtajiet ta' ftit fqar għal ftit snin u ma kun solvejn il-problema. Mhux hekk jiġu investiti sew ma. Ma naħsibx li nafu ninvestu sew. Qatt ma ħanaslu biex ninvestu sew biex insolvu l-problemi kollha. Ara, il-bniedem għandu biżejjed għal kulħadd. Id-dinja għandha biżejjed għal kulħadd. Id-dinja ir-realtà hija dik li fuq livell ta' bżonn edem għal kulħadd. L-uniku problema jiena pereżempju fil-Pakistan. Il-maġġoranza tal-Pakistani 80%, 85% fqar ta' vera. Jien mawx Malti li kapaċi nispjegalu u jifimni il-faqar tal-dak li qed nispjega meta nitkellem fuq il-faqar vera. Xi ħadd jimmaġina għada fil-għodu ma tafx ħatat it-tfal għal-breakfast inti. Qatt ma wasalt hemmhekk. U nispera li qatt ma tasal. U m'għandu ħadd jasal hemm. Dik id-differenza li jisġerġu, li ħadd bandu jasarem. Li tkun miżeru miex il-predikazzjoni ta' Ġesu, assolutament. Imma li jkun hemm komunità li tgħix li taqsam kollox biex ħadd ma jgħix hemm biex tieħu ħsieb l-oħrajn. Dak huwa l-betu toħra s-sitta li jmiss. Kollha
marbutin propju ma kif tieħu kollox. Il-parametri ta' dik il-komunità. Imma li tbieħ, ħalli nisba dik l-oħra, li tbieħ u solvi problemi ma naħsibx li dik hija soluzzjoni. Imma li issa tista' tibda taqbad dal-Vanġelu, tibda takasu tgħixu fuq dan il-livell. Li tibda toħloq komunitajiet fejn komunitajiet minn parroċċi li qogħdu jaqbżu qudiem xi statwa u ferħanin fuq dan il-livell u ġibna reliġjon tagħna bħalli kieku dik xi iktar ħaġa importanti u l-iktar ħaġa prinċipali ta' dak li hija reliġjon Kattolika f'Malta daw il-livelli ta' jiena min m'għandi xejn kontra kulturalment iżbuħija ta' festa u jinħobb il-marċi, inħobb in-nar, inħobbhom. L-unika problema li għandi li huma marbutin ma' knisja, jew marbutin ma' parroċċa, jew marbutin ma' qaddis, dak il-problema li għandi. Bqija daw kollha ma' sbieħ. U bdejt nifraħ meta bdejt ngħid ara, mela l-imġar qed jaħsbu jagħmlu l-ġimgħa jew l-ġurnata tal-frawli, żejtun tal-żejt, u eċetera. Qed nifraħ il-raħal qed joħroġ ħaġa li ju tar-raħal kulturali għalih. Ma li għadna fuq dan il-livell tal-knisja tagħna jew l-fidi tagħna hija fuq il-livell jien mill-Marsa. Għana ċaħġa għatmata mkien u ovvjament minnu minn Marsa. U forse il-Kapuċini għam ħajħdu għazbija. Imma jenex l-Marsa. Il-Marsa għanna Trinità, jiena tifel zaħir dejjem festa kienet fissa li toħroġ il-proċessjoni fejn hemm Ġesu blostja, sagrament, u joħroġ għaddej. Bad kizmien ma kanix problema ta' xej, bit-triq fel aktar maħmuġa mill-lum, li konna nizlu għarku btejna u għaddej Ġesu u jibqa' għaddej. And it was simple, it was beautiful, it was spiritual, it was religious. Very religious in fis-sens ta' sabiħa, sens sakru, sens sakru. Meta ma stajniex nitbelħu bħal parroċċi l-oħrajn, iddeċidejna, imma deċidejt xejn. Iddeċidew li jagħmlu statwa. Li jkun nistgħu nitnaqbsu u nikkummedjaw quddiem Alla ta' Trinità u quddiem raġel xieħ. Ġesu ħdeħ, li nulku ħaġa nafu li figura ta' bniedem ikellu u ħammi ma fuq rashom. And that's a very cheap image of God, the Trinity, għalija, u toħroġ hemmhekk u taqbes qudiemu. Poġġejnija bħala importanti. Tispeċini, jina għatma mort darba l-festa tal-Marsa, minn dik għallaw, għatma mersaqt lem, jina ħobb il-festa u jisqimbat fejtlu affarijiet, imma rridu ċejni dawn l-affarijiet fuq dan il-livell. Ferħanni li dil-parroċċa għed tifraħ maħna meta għandi dil-festa. Parroċċa ta' sens, meta hemm komunità fil-parroċċa li qed tuħsib il-xulxin. Li hemm nies li għaddej minn tbatija, nies li għaddejjin minn faqar, hemm nies li ma jistgħux jilaħqu mar-realtà, u hemm knisja li qed tiġbor dil-komunità li l-ġabra ma tiġix il-ġabra biex nagħmlu statwa oħra jew biex nagħmlu ninduraw id-deb x'imkien jew biex nagħmlu imma biex nieħdu ħsieb il-xulxin. U allura n-nies tal-parroċċa jafu li hemm il-komunità tagħhom li taf tieħu ħsiebhom, ma jfissirx inti titgħażel u tagħmel it-trid. Li mhux qed nifhem huwa il-beatitudni. Fuq il-beatitudni, fuq l-ewwel beatitudni li inti qed tinterpreta ħenjin huma l-foqra fl-ispiritu għax tagħhom jasal ta' smewiet jiġifieri li xejn huwa tagħna u għandu jinqasam f'komunità u dik il-komunità għandha servi ta' xibka ta' protezzjoni. Mhux ta' komuniżmu xejn muti għaj m'għandi xejn m'għandi jibda ħeġġel xejn. Naqra definizzjonijiet li ħajkollna bżonn niskrutinizzaw naqra iktar mill-qrib. L-ewwel mistoqsija li tiġi f'moħħi hija din ix-xibka li qed nitkellmu dwar tal-komunità li tieħu ħsibi. Kemm hi wiesa'? Fejn jibdew u jispiċċjaw il-parametri ta' responsabilità ta' komunità kristjana kif interpretata minnek minn dik il-beatitudni? Kull realtà titħolq komunità. Mhux qed nitkellem id-dinja kollha għandha komunità waħda fejn tieħossib kollox il kulħadd, jalla naslu hemm, jalla d-dinja tkun fuq dak il-livell, ma di utopja li noħlom biha ħolma. Impossibbli għax kollha mhux hekk. Imma li għall-inqas naslu biex parroċċi tagħna joħolqu ambjent ta' komunità fejn jieħdu ħsieb qasbis mhux dawk biss li jiġu knisja ta' ġifieri mbagħad qas hemmhekk biss biex naslu biex nagħlqu u nagħmlu ghetto għalina biex nieħdu ħsieb il-dawk li jiġu hawnhekk biss u xi ħaġa imma le dawk li vera għandhom bżonn jieħdu ħsieb. Ovvja b'mod prattiku jina f'komunitajiet Italja fuq jieħdu ħsieb il-xulxin, kemm qed ngħid illi ma ħanix ngħixuha din ir-realtà, imma jeżistu komunitajiet żgħar, gruppi żgħar
fejn jiexu jitaqgħu flimkien, anke jitolbu flimkien, eċetera, li mbagħad ma tikunu jafu li dil-familja dejjem minn dil-problema, eċetera. Ma tara ħela fil-Knisja li tista' tiġi investita f'daw il-komunitajiet? Alla ħela? Tara ħela fil-Knisja li Ħela ta' jistgħu- xiex? ta' risorsi li jistgħu jiġu investiti f'komunitajiet. X'riżorsi ta' flus? Flus, ġid, aċċess, eccetera. Ħela nieħossib xaħat li għaddej Le, mitbatija. le, qed insaqsik, hemm tara ħela fil-Knisja li tista' tiġi investita fl-indukrar ta' nies li qed ibatu? Li l-Knisja. il-kelma ħela, naħseb li. Ħela, waste. Użat jaħjar bħalissa huma moħlin. Tarax ħela li qed bħalissa hemm ħela u li se tintuża b'dan mod. Hekk tgħid. Ma fimtix, ma fimtix. Indarba mort f'parroċċa, ċinsemmi, għal ħafna uġieħ ta' ħafna nies. U qed nippriedku qed ngħid illa wara x'għamilna, eċetera, u durajna statwi u nitkellem maż-żgħażagħ, kienu żgħażagħ kienu ma kinux xixjuħ. U għad, per esempio, ħolqna dal-bala vostri biex nisseparaw lilna xaħna il-kleru, il-separat. Kleru għat fisser xaħt li s-separa l minn l-oħrajn. Ħloqna lilna fusna s-separajna, intom taslu sawnek, u tistawx tiġu għun fuq, aħna nizlu, misfel, mintu għat nizlu għat, misfel, mintu għat tiġu ktar minn hemm. Kien żmien konna nmorru, jiniftakar nizaj, mmur nqot tal-kubtejja fuq dal-bala vostri tal-artan, no? Yes. U titqarbenem, tonżar għal-kubtek jem u titqarbenem, għaw ta' xidi li għatem xie parroċi għadhom jamluwa fuq dan il-level, u għat nipritka, u sobat nejt dal-bala vostri, miflok iftaħna għal-poplu kif jitkellem ħafna il-papa, ma zaminx il-papa, ma l-papa at least. Ħanaslu għalih, taf xie pur naslu għalih, promis. Għandi xaħat li jaqbel faħħar miegħi. Li jitkellem fuq din ir-realtà tal-openness li ma nixqodu ġewwa imma ma nkodna nintnu bir-riħa tan-naċ, jitkellem fuq dal-livell li ma nafx għandek xi idea tal-riħa tan-naċ tkun. Ma jiniftakaraw dex fiż-żebbux kien jiġu n-nies jidħlu kappella joħorġu dir-riħa tan-naċ ma kienx toħroġ qatt għaliex kienet qawwija ħafna. U kienu għadhom kemm jagħmlu dal-bala vostri ma nafx kemm elf 40,000 nitkellem beginning of 2000, ġiviri, 40,000 per eżempju, biex reġaw dal-bala vostri li suppostina li waqqajna u kessirna. Imma rġajna minn jom ġodda tal-irħam u eccetera, ġiviri, sgur hemm ħela. Da mhux ħela, da ħmerija barra ju ħela u ħmerija, anzi huwa kontra dak kollu l-Evanġelu jippreżenta. Ġirid nagħmlu ħafna fil kontra l-Evanġelu. Grazzi tal-li għet segwu dir taħdida, nittama li għet isibuha informativa ta' intratteniment, aħna nuħdu gost infinitament, ma għet nuħdu ħafna gost namlu dan il-xol, pero dan il-xol zgur u ċert mux possibli minar l-sponsors li jgħinuna nifinanzjaw l-affarijiet kollha li jitlu fil-produzzjoni ta' dan il-proġett. Dawn l-sponsors huma il-Hungry Hippie, il-Browns, il-Maypole permezz ta' Sourdough, il-Teatru Malta, Derek Meets, 998-6425, Apex Media, Garmin, Kutriko, E-Cabs, il-Ferrara Casa li għajġibu l-sodda dar il-ġimandila, kif ukoll l-Vini e Capricci by Abrams li jiprovdu ġenwinament wieħed mill-lifjen whiskies li għaddot, jekk qed tfittxu li tagħtu xi xorta ta' rigal anka lilkom infuskom, nirrakkomanda ħafna Jericho tal-Lost Distillery, jiderek, tajbek. Tanċ tajdin, ta' ċassa, komplet ċassa. Mela, narawkom fuq in-naħa l-oħra ta' din il-pawza. Fil-kuntest ta' twemmin sħiħ profond u serju li inti għandek f'daw il-beatitudnijiet li kellek inti sir is-off. Xikunu l-ewwel set ta' reformi li tagħmel biex il-Knisja tagħna tagħkom tkun iktar kongruenti mal-beatitudnijiet. Jekk jitkellem b'mod sinċir ngħidlek li kif ħanibda jiena problem kun maqtul. Għaliex qed nitkellmu dwar dawn ta' Għalfejn min għandu joqtlok? Inti taħseb li min qatel Ġesu Kristu? Ġi ħarbatilhom is-sistema kollha ma spjegajtx hemm ħafna meta jiġi ppreżentat dik il-waqaf Luqa fil-Evanġelu ta' Luqa issa. Tiġi ppreżentat li Ġesu daħal ġot-tempju, qabel ma daħal ġot-tempju. Ġesu mhix lejn it-tempju, jara siġra tat-tin. Li ma kienx żmien il-frott. U jmur u jgħid ara mimlija wara ma m'għandix frott u seħħitha. Mbagħad jidħol ġot-tempju. Jwaqqa kisser kollox, mbagħad huma ħerġin jgħaddu minn fejn siġra, jgħidulu
Allura, ara s-siġra tal-frott kif staħtet sal-ruq instaħtet. U dik jissejjaħ fil-arti u fil-arti ċeti tfixkil għal-kelma, trittizmu, trittiku. Jissejjaħ trittiku bit-Taljan. Trittiku tfisser, għatrajtu xi stammaka fil-knisja. Per eżempju, statwa għaw pittura kbira, u mażewġ pitturi żgħar fil-ġemp. Dik hija stil trittiku. Dak huwa stil trittiku. Fl-arti, eċetera. U dak kien stil li jintuża fil-kidba li m'għadix tintuża llum. Allura, dawk it-tnejn jagħmlu sens jekk taqra l-biċċa tan-nofs. U mbagħad l-ewwel biċċa tinftiem u t-tieħ biċċa tinftiem. Jekk tara stampa ta' Ġesu, tal-Madonna b'Ġesu, u mbagħad tara lil Santant Ninnaħa u ma nafx qadis ieħor li waħedhom mhix qed jagħmel da jħares lehem u jħares law. Imma flimkien tifhem li hemm xi ħaġa sħiħa. Dawk huma koll ppreżentati b'dan l-istil biex juri illi r-realtà tiġi li Ġesu ġie ħarbat din ir-realtà tat-tempju li jagħmilhom sinjuri, għax inti qed tistaqsini fuq. Eżatt, u nixtieq nifhem iktar, għax inti għadek kif għamil stqarrija kbira, inti qed li kieku jiena nsir isqof, naqbad nirreforma b'tali mod tant espliċitu u aggressiv li rispiċċa maqtul li qed naħseb hija eżagġerazzjoni. Għax immur għal din ir-realtà u biex naslu għal din ir-realtà. Irridu nifqu naħlu ħin għax inti għatli riżorsi u taħli flus, ma flus biss, ħin, eċetera, fuq ħafna kummedji u ċuċati, ta' ħafna eżattezzi, ta' ħafna kif isiru ħafna affarijiet, kif għandhom isiru l-affarijiet f'parroċċi, hemm parroċċi u parroċċi ta' ġivi diversi. Hemm parroċċi fil-kappella ma jista' jagħmel assolutament xejn. Ħlif li jobdi r-realtà ta' tradizzjoni, eccetera. Jiena probabli kont nħarbat ftit minn tradizzjoni u probabli niġi maqtul minn dan. U x'ikunu ma ir-riformi tiegħek bħalissa li qed tipponta lehom huwa li b'xi mod tissemplifika l-burokrazija fil-Knisja. Nissimplifika ħafna iktar. X'iktar huma riformi? Il-Papa s'issa ma ġiex maqtul. Ma ħallewx jgħid kull ma jrid jgħid. Għal ħafna iktar milli kellu jgħid. Taħseb li kien hemm Papa li kienu qatlu dak li għamel 28 ġurnata, taħseb li kien maqtul? 30. Uja, bro. Le, uja, ma jew 27 probabli. Hemm ħafna teorija ma m'hemm xejn konkret. Insomma, sorry, digressjoni. Imma jien iskantika fil-Papa għadu ma qatlux, jiġri l-Papa biddel ħafna affarijiet, għallek. 33 days li. Tar kif 30. 33 kienet simbolika apposta. Tajtlix li mhux apposta 33 apposta. Le, ma nafx, ma nistax nibda b'mod. Jom jek se kolli idejat imma tiegħi imma m'għandux jaqsam ma jfissirx li dik. Dak kien jismu x'kien l-Papa Ġwanni l-ewwel? Le, Ġwanni Pawlu l-ewwel. Ġwanni Pawlu l-ewwel. Tara naf xi ħaġa minkejja li minix. Strant impressjonanti. Tara niftaħt il-bent. Ej kiku jina mura l-vek li huwa vera xinu l-er u prinċipju li huwa vera nisrani. U nibda mit-talim fuq dan il-livell. Kiku, per eżempju, ma ħalli jibda assis li jiġi kontrija u kol ta' palissa. Jibda assis li jiġi jipritka, mux ma jistiċ għasib, ma għasib pritka, jekk ma jafx il-Grek u ma jafx l-origini propja ta' kif kien prezentata jippreżentat il-Vanġelu. Kieku ma jħallix. Manda ħafna iktar rigorozità. Ma jħallix jipritka. I mean, li tipritka, it's a gift, mhix ordinazzjoni. Jiena għamilt żmien nagħlem homiletika. Kif tipritka. Niftakar nara studenti qudiemi mbagħad fl-aħħar tas-semestru kont immurru fil-parroċċi nieħdulhom video tagħhom jipritkaw. Umbat, xkunu ġemen diakni ġiġa, kunġu għaslu ħar tappa qabel jisiru qassisin. Umbat konna rawħ fil-imkien, fil-kalassi, u kuħat jikritika, eccetera. Kuna mxier 4 najdaw tal-ġent, għal xej ġejt nallimom jena, għax kienu ġaħka tajbi. Uħrajn għal xejn ġejt, għax zgur, għallimtom xallimtom ħajamlu xej minn dan. U l-ġurnata naromu u najt, kalli raġun. Għalix, this is a gift, it's either you have the gift or you don't have the gift. Issa barra l-gift ta' t-pritka, għax minn kapaċi jipritka, barra l-gift ta' t-pritka jina għatnajt li taf t-pritka l-messagġ vera. Mux t-pritka
tradizzjonijiet bitti żgħira. Tidilu ktib fuq Facebook, ktib ħafna. L-uniku tradizzjoni bitti kbira hija l-imħabba. L-imbarazz ieħor fil-Knisja Kattolika, nisajja l-imbarazz qed nisaġġera. L-imbarazz ieħor fil-Knisja Kattolika huwa ti żgħira, tradizzjonijiet bitti żgħira. Imma bqija ti kbira ta' tradizzjoni tal-Knisja suppost tkun l-imħabba. And there's nothing else. So jiena kieku mmur fejn dak li huwa l-vera messaġġ, il-vera prinċipju, il-vera realtà ta' kif il-Vanġelu jippreżenta l-Kristjaneżmu. U narmi ħafna imbarazz, u meta narmi xi ħaġa ħajka. F'dinja fejn ħafna skejjel ta' psikoloġija u postijiet soċjali sawra apposta għal dan lan li inti titgħallem titneżza minnek innifsek biex issib l-imħabba u tgħix ħajja miżawda imħabba li tik din il-feliċità li qed nitkellmu dwarha. Il-fatt li illum il-ġurnata tal-bniedem m'għadux bil-fors imur għall-Knisja biex jasal għal dik. Lew ħaġa taħseb li huwa possibbli li l-bniedem isib din l-imħabba dejjema mingħajr ma jkun Kattoliku? Jekk qed tgħid li jeżistu l-messaġġ nisrani jeżisti fil-human rights, jekk qed tgħid li Skandinavja qed jaslu biex jixxerjaw fuq din il-livell, tixxerja 85% ta' dak li ddaħħal. U ħafna jiena tagħti kollox imma tagħti 85% tkun biżejjed, altru għax inti tiċċaġa għalik tkun biżejjed biex tikkejterja għal din ir-realtà. Ġifieri din l-ewwel darba li smajta din. So għalija l-Skandinavja, il-pajjiżi Skandinavi qegħdin jgħixu vera l-Vanġelu jew il-Bejatitudnijiet ta' Ġesu Kristu. Allura waslu għalihom mingħajr it's okay. M'hemmx għalfejn il-Vanġelu eżatt bil-kliem eżatt li hemm miktub kollox biex tasal għal dan. Importanti li taf tgħix ta' uman sħiħ. Qed ngħidlek it's all about being human, fully human, u xejn iktar. Xejn iktar. Hemm xi ħaġa, okay, mela, hemm xi ħaġa li l-Knisja għad għandha monopolju fuq. Hemm xi ħaġa li l-Knisja għandha monopolju. Fi żmien kien hemm pereżempju l-aċċess għall-ġenna l-Knisja biss. L-imħabba ta' Kristu il-Knisja biss. Illum. Skont il-Knisja di għadha fil-mentalità tagħha. Min għalija għajkolli nżur kelma minn għalija li għanda l-aċċess jew għanda il-dritt li jiddaħħal jew toħroġ jew tiddeċiedi min jidħol ma joħroġ x'imkien. Jiena nsemmija dejjem ħanajta miegħek għax semmejtilek ukoll aħħar darba. Għalija l-Knisja tilfet ħafna meta fis-sena 313. Kostantinopoli deċida li din il-Knisja tkun din ir-reliġjon din il-fidi tkun il-Knisja tal-Imperu. Għax imbagħad tlifna kollox. Konna ħafna ħjar meta konna għadna fil-persekuzzjoni bħala Knisja, bħala sens, bħala xfimna mill-Vanġelu. Once li din tiġi fuq dan il-livell, u f'daqqa waħda nikkontrollaw aħna kollox, nikkontrollaw il-maħfra, nikkontrollaw il-grazzja, kif Alla jaħdem, ma min Alla jaħdem, ma min ma jaħdimx. Bada bdejna minn għalina nikkontrollaw dawn l-affarijiet, allura mbagħad tfottejna. U tfottejna bl-ikraħ. Bat daħħalna l-prinċipju kollha Rumani u daħħalni, per esempio, jiena jiddispjaċini li naqbdu Knisja u sejħula Bażilika. Bażilika kien il-post kien orti. Ta' kif fil-post fejn inti taqbad u tiddeċiedi hekk xi ħaġa. U jiena nuża terminu li kien jintuża l-qorti ta' żmien ir-Rumani. Marija, kif jinibqa' nuża dat terminu? Kif vera biżmien, imma niżaw ħafna affarijiet bħal daw, għandna ħafna titli tan-nies. Ġifieri fil-fema tiegħek il-Knisja m'għandix dal-monopolju, fuq xejn ma tbaqa' l-monopolju. Baqala għadha temnu li għadha għandha, imma il-Knisja għadha temmen li għadha għandha. Ma naħsibx li. Imma inti ma taħsibx li l-Knisja għandha monopolju fuq l-imħabba tal-Alla pereżempju. Le. Ma għandha Alla mhuwiex tal-insara. Mela l-Kristjaneżmu għalfejn x'inhu? Huwa wieħed minn qatt ta' conduits differenti li jistgħu wasluk għal Alla? Il-Kristjaneżmu kellu jkun skont jiena, xara skont jiena biex ma jgħidu l-isqof ukoll. Skont jiena il-Kristjaneżmu huwa kultura partikolari evanġelika illi toħloq realtà sabiħa ta' fuq dan il-livell tal-beatitudni eċetera tal-messaġġ ta' Ġesu. Illi jiġi adottat u problema ta' xejn jiġi adottat mill-Musulmani, mill-Buddisti, mill-Lati u mill-Janistiċi wkoll.
So it's a quality of life. It's a mentality. It's not a religion. So it's okay. That's how it should It's be. not a religion. No. Yeah. I was going to say goddamn, but it felt inappropriate. But that's a lot. That's a lot. Sgur għad ma kellu f'moħħu li jivvinta reġjon ġdida. Ġesu għad ma kien kristjan. U as Pawlu mit-taludi, mux ta' kristjan. I mean, they never thought about entering a new religion. Ma għazbis kienet fil-moħħ tagħhom. They wanted to reorganize. They wanted to bring. Remodel. Bur jiprietka San Pawli jiprietka xi pajjiż xi post fil-Greċja, fl-Ateni u jiprietka u għadi interessaw u jinġibdu mal-ewwel leħ u joħloq komunità fuq dal livell. Għaliex għax għallhom jeżistu kristjanizmu tilqulla latta komu jew magħna. Proselitizmu l-Papa għadu b'efferti. X'inhu? Proselitizmu huwa li jien nikkonvertik u nġibek kattoliku bħali. Dak jissejjaħ proselitizmu. Il-Papa għal żmien proselitizmu spiċċa, m'għandux jeżisti iktar. Jien m'għandix nikkonvinċi kisser nisrani. L-iktar li għandi nagħmel huwa li inti iltaqa' miegħi ġornu tajt iż-żoġġ da fader Karm kemm hija bis-sens, kemm jaf jgħix, għattilex għattili inti l-ħaġa. Istra għaliex qed jgħix hekk. U mbagħad tiġi staqsini m'intix għandek differenti minni. U jgħidlek għandha l-prinċipji kristjani, prinċipji ta' dil-mentalità ta' Ġesu Kristu, dar-raġel li ġi f'nofsna li aħna ngħidu li huwa liben ta' Alla, ma jagħmel tħulx dik ir-rigward tal-ġlieda ta' jkux jara liben mhux liben. Imma dan poġġilna dil-prinċipji, poġġilna da tagħlim u li jiena dan li ħelisni. Jien ngħix liber, jien m'għandix iktar problemi ta' kif tħares lejja inti x'qattajt fuqi bħalissa minħabba li qassis bla kollar, qiegħed hawnhekk ma' Ġon kull darba jgħid għandna u għandna lemu għandna law u jien m'għandix problema miegħu u li qed hawnhekk qudiemu u qed nitkellmu fuq xi ħaġa illi qed nħodha kontra u x'ħatajt int fuqi ma interessanix ta' il-problema tiegħek mhux tiegħi. Għamin jien għandi l-libertà u jien din l-libertà jiena ħatta u wasalt għalija mill-Vanġelu. Għalija l-Vanġelu wassalni għal dan il-ħelsin totali. Għabs għalli nafnejx. L-iskola jitqubija, nima għad l-iskola li kien għal-kem. Lew, ġessu kolla, ma nafx, ma ġes jafa di li ħanajt. Li jena jitfall jgħidu li, bonġu fader, bonġu, kif int fader? Tifx risposta tijaj, tkun dejjem, ħjar minnek. Kem kont il-ħob najd. I have experienced this. Mela naqblu ġbin. Le, Karm ġili għala lili. Eżatt, anka l-dawnajt, ġifiri, u ħajar minna, jien naf li naf nejxu, jien ħieles. Inti baqalek miskin, baqalek titqanżaħ naqroħra biex tiġi fleta tijaj, għandet 62, fleta tijaj ta' 62 u tinħeles mirċuċati illi kelli jien 30 sani ilu kelli ġuġati madu. Jien qas nimmaġinani iktar, jien qatt marrit immur mqarsena lura mill-età li għandi issa, u għalnex vera rajt. L-imċuċati, l-imkienu l-iktar ċuċati li ġarrejt miegħek u li Tiħu għalik fuq ċuċata, mux ħmeret, ħala taħin. Tiħu għalik bis, anka fuq tiħu għalik. Iġi għad nipritka jidrom, isma' fuq ftit. Tafraċ għetjajt għawnek ġisu għetjajdikom, tiħu għalikom, ġili tiħu għalik. Nħeles, għak jgħidilkom, liberaw lilkom ufuskom mill-li taslu għal dak ċuċati bħal tieħu għalik. Sekk ma naqbilx mija għuna għajla dik id-daqna isek il-baqra li kella, jew il-moza li kella. U ħatta għalik, il-problema tijak miskin, tħassrek, u d-xabbe, miex potiju. Naqtaċi fuq id-daqna, naqtaċi ġmin. I'm sorry, imma it's all your problem. Ikber, naqa. Krudili, Ikber, naqa, men, ikber. Jek nikber ikran, ma jibqa jġini xej. Xkolet najdu, isma, kelli rrit naqbat naqra issa il-fera tal-uman. Ta' xinu l-uman, badnija l-ewel, parti kbira mill-missjoni tal-reġjon, tal-kattoliċizmu naħseb mod partikolari, imma naħseb ħafna mill-reġjon monoteistiċi ġudeo-kristjani. U musulman. Xorta ġudeo-kristjani, xorta minn missa. Jipruvaw joħolqu kemm jista' jkun din id-distinzjoni
bejn il-parti primittiva tagħna, il-parti li trid tagħmel is-sess, il-parti li trid tiekol, il-parti li trid tiddomina fuq ħaddieħor, u il-parti idealista tagħna fil-fatt jiena lek għandi daw it-tnejn. Di tirrappreżenta il-parti karnali tagħna Margot kienet li għenet ninaddi insomma fuq l-adba tal-pubertà u l-Madonna hija ovvjament l-ideali ta' mara qaddisa, eċetera, eċetera. U il-Knisja żmien twil speċa daħlet daħlet f'moħħa li għandha din il-missjoni li tgħinna nisseparaw l-annimal jew l-ħtiġijiet bestjali mill-ideali li jafu li għandhom iwaslu għal soċjetà iktar armonjuża, ġifieri per eżempju nirrepressaw ruħna Ma dik tista' tkun skuża sabiħa ħafna biex wasalna biex mbagħad għamilna ħafna ħsara oħra. Takkuża xi ħadd li huwa omosessuali jew takkuża xi ħadd li għandu gosti differenti minn tiegħi u jispiċċa l-guinea pig miskin ta' soċjetà kollha, mhux il-Kristjaneżmu biex jagħmlu ta' għamilha kull reliġjon, jiena fir-Russja jitkellmu m'għandhomx reliġjon u jgħadhom jagħmlu din il-ħaġa mod ta' mentalità. Fuq hekk nixtieq insaqsik bl-ewwel mistoqsija ġenerali, dil-fissazzjoni tal-Knisja bis-sess. Fuq is-sess taħseb dwar jiena nara utilità soċjali, partikolarment jekk tkun iktar primittiv u għadek qed tipprova tifhem xi wasal. Jaqbes fuq kulħadd u għandna tfal kullhom kienu għandna kulħadd pregnant u barra f'xiex, ġifieri hemm ċerta realtà kontrolla mnalla. Għaliex u ħafna biżgħat li jeżistu, jekk hemm xi regoli f'kull kultura għam żmien nagħlem il-cultural anthropology. U kont Pakistan. Kont nieħu gost nagħmlu għaliex anke jintallimt ħafna waqt li kont nippreżentaha wara kollox, għax kont dejjem nfittex ħaġa ġdida li jippreżenta kull kultura dikbar biża li dejjem kellha il-kultura kienet illi wassas innifsu għaliex kull hemm ċerta kontroll. Għaliex jekk inti ma tafx tal-li ma tifel inti ixillum għandna DNA u nistgħu niċċekkjaw imma fi żmien fil-kulturi kbar antiki, eċetera, ma stajx toqgħod tagħmel dal-affarijiet, allura tkollok kontroll sħiħ u xi ħaġa ċara ħafna. Fejn allura tal-linji dritti. Paternal certainty. Eżatti, abjad u iswed kienet which was very important. Għalkemm mhux kultura għandhom paternal certainty importanti, għas kultura taħares li dak il-mod. Imma insomma, ħalli. Inkluż dik l-udija. Paternal certainty mhijiex daqshekk importanti għal kultura l-udija tgħid? Inkluż anke fi żmien Ġesu. Fi żmien Ġesu dak li għamel il-missier u għali għandu ibnu jixbħu, mhux għax għandu d-daqna, jew għax għandu għajn ċelesti, jew xarru iswed, imma għaliex għandu l-istess mentalità. So, għalek tagħmel ħafna sens tifhem din biex tifhem li qed ngħidu Alla missierna, għaliex aħna nixbħu l-Alla fil-mentalità tiegħu. Jiena l-ħadd li għadda wara spjegajt il-predka li għamilt, qed l-omejju ngħidu fil-missierna flimkien għax suppost issa wara l-ak tismajna fil-Vanġelu. Għandna l-istess mentalità, allura nistgħu nissejħu li Alla. Għandna l-istess mentalità ta' Missier Ġesu Kristu. Ma nistgħu sejħu li Alla. Kien hemm żmien fejn fejn jien naf samiti kull ħar darba il-ġeneral jew re kien waqt li l-Ottomani kien jagħmlu hekk. Il-re kien jaf għandu erba' subien li għadha mhux kapaċi jimxi fuq dak il-preżentaj, fuq dak li qed immexxi l-erba' prinċipijiet li għandi tfal tiegħi mhumiex kapaċi jwasslu dan dak li għandi f'moħħi il-qudiem minn hawnhekk, għalla mhux jiġi tifel kbir u ħajjaxxaq li kollox, imma għandi ġeneral illi kapaċi jifhem u jaf l-affarijiet sew. Allura x'jagħmel? Jadotta l-ġeneral bħala ibnu. U allura tkun adottat, hekk tfisser San Pawl jitkellem ħafna fuq adozzjoni, jitkellem ħafna fuq għadi. Aħna adottati. Ma tfissirx adottati bħal meta ġibt xi tifel minn x'imkien għax ma kellekx tfal, imma għaliex aħna nixbħu lill-missier issa. Aħna għandna l-mentalità tal-missier. L-argument li smajt fuq paternal certainty u naqra differenti fis-sens huwa xi ħaġa oħra fil-vereda. Li hemm pereżempju biologist evoluzjonarju ismu Godsed u hemm xi tnejn oħra insomma li bħalissa tiħarbu li li spjegaw li waħda mir-raġuni li aħna daqshekk territorjali bħala rġiel
huwa il-fatt ta' paternal certainty, għalhekk aħna daqshekk protettivi fuq in-nisa, għax jekk jiena qed nrabbi baby ta' xi ħadd, jekk nrabbi baby dik ħad toħod 18-il sena biex nrabbih, miżerjament. Issa jekk imbagħad fi 17-il sena ninduna u deret nerġa' nħares lejn Mikil li għandna jinrabbejt it-tifel ta' Mikil, ħlejt 17-il sena ta' riżorsi, ħin u sagrifiċi kollha li jitlu fit-trobbija ta' tfal, mela jiena ħlejt għandna tista' tgħid dak kważi nofs ħajti ta' kif biex irrabbi il-wilt ta' ħaddieħor. U għalhekk aħna daqshekk territorjali, għalhekk aħna daqshekk oppressivi fuq in-nisa, repressivi. U għalhekk ir-raġel dejjem kien poter kbir fis-soċjetà, f'kull kultura, barra kultura waħda biss naf illi mara tiżewġ 7 irġiel fl-Indja, kultura spiċċata ġifieri, ma bqija kulħadd dejjem ir-raġel dominanti, eċetera. U waħda fl-Asja. Jista' jkun mhux relevanti għalli tixtieq tgħid inti. Però li huwa qawwi u hemm dal-missier iż-żwieġ kien isir għax hemm bżonn isir iż-żwieġ għax hemm bżonn jkollok it-tfal u qed trabbi t-tfal. Ġifieri ħadd ma kien jiżżewweġ għax tħobb il-mara eżatt għax tkun twafa, ma tafix kif tista' tħobba. Forsi tasal biex issir tħobba biżmien. Imma lotterija. Imma lotterija, żid se jkun lef, allura mbagħad kien ikun ħafna nies, speċjalment nies sinjuri, eċetera, f'kull kultura, kienu jkollhom il-mara u t-tfal u jieħdu ssib u jagħmlu xogħolhom. Ġifieri jiġibu l-flus u jagħtu dak kollu għandhom bżonn biex it-tfal jitilgħu fil-realtà sħana ta' dik il-kultura. Ma bad kienu kollu il-mara x'imkien ieħor jew it-tfajla x'imkien oħra u jmur magħha wkoll, ġifieri din kienet ir-realtà dejjem qawwija. Plus li ir-raġel li dejjem kien dominanti fuq livell jiena l-missier li ngħid jiena u tad-tiegħi u din għamna sekli sħaħ. Għaliex di saret importanti iktar minn Alla? Għax fil-kultura ta' raġel, missier, ta' mux raġel, ta' missier dominanti fuq dak il-livell, jiddeċidu kollox u jikkastifu. Allura, ma stajniex nikkonċepixxu l-alla missier raġel, u għadem raġel jħobb, eccetera, kiet diffiċli ħafna. Għax inti taf, kontet najt l-ewwel il-mikil, inti taf bizdak, inti timmaġina bizdak li taf. Għabba s-sex timmaġina missier imħabba jek il-missierek ma jħobbokx. Murt il-Peru, u l-ewwel ħaġa li kienu qaruni ftakar tipritkax Alla bħala missier. Jista' jkun missier ngħidu għajfa, imma tipritkax bħala missier għax il-missier fis-Sud Amerika huwa jiġi sakra jabbuża b'kulħadd bitfal bil-mara u jsawwat eċetera, allura m'hemmx sens ta' mhux faċli tdur lej Madonna. Għalhekk forsi tpreqeżad. Mela għalhekk hija daqshekk importanti. You can associate, you can relate a lot. Għalhom li miskina tara l-bina jmut għal xejn, maħaqqu xejn, u jitibqa' hemmhekk u tkun hemmhekk u dilhom fid-dinja ta' ħafna tbatija illi qiegħda hemm liklhom li dejjem tibqa' tfal tingħata ta' vera u żgur li tassoċjalu hekk ma' Alla Madonna milli ma' Alla missier. Dik il-realtà għaliex il-Madonna hija ħafna iktar importanti fil-Knisja tagħna. U għandek xi sibiet oħrajn fuq il-fatt li il-Knisja kienet tgħaddi minn dan l-eżerċizzju li tipprova tikkontrolla l-aktar ħtiġijiet bażiċi bioloġi naturali tagħna. Il-Knisja għamlet ħafna ġid. Ma xan innega dik ir-realtà. Fi żmien fejn ebda gvern ma kien jinteressaħ mill-romol, mit-tfal orfni, mill-fqar vera, mill-nies bil-lebra, naf biex nisemmijek xi ħaġa xi affarijiet li jġinu f'moħħik, u mill-morda wkoll, eċċetera, u mix-xjuħ. Taqbel il-Knisja timponi l-ċellabat fuq is-saċerdoti tagħha? Tista' tagħmel għażla mela, jiena ngħid jekk inti trid tidħol patri, jiena patri. U tiddeċiedi li għax tidħol patri tgħix f'komunità, which vera kollha rġiel imma das cater a lot, għax għandek xi ħadd qod jiġi bil-qiegħda, niġi bil-qiegħda jien u noqgħod bil-qiegħda nafrix kun birra ma' nasibi u noqogħdu bil-qiegħda nitkellmu ftit fuq x'ġral u ma ġralix, eċetera, hemm xi ħaġa. Imma saċerdoti li ġeneralment jispiċċaw id-dar tagħhom ma' ommhom anzjana u weħidhom ħafna saċerdoti fid-dinja huma weħidhom.
ħafna stejjer għalfej diċċeleba ġim ponut ta' ħafna drabi kien marbut ma' wirt probably. Believe it or not, ikolli ġifieri anke fuq dak l-istejjer. Però Kien hemm forsi żewġ għanijiet jista' jkun li speċta fit-tfittxija għal-dusija jiena niċċaħħat mill-aktar parti bestjali tiegħi. Ma dik il-parti bestjali Alla jseħħilha sagra ta'. U jiena ddeċidejt li dan il-ġisem huwa maħmuġ. Ekka minna fi knisja, it's unbelievable, għot taħseb fuqa. Fej, flima kontest għalla jisajah il-ġisem sagru. Il-tini persona ta' Trinità, ta' salti fimni semmek, Ġesu Kristu għattini persona ta' Trinità. Fil-ġenna, whatever that is, huwa bil-ġisem paltana. Tella l-ura b'ġisem, ġi baqa b'ġisem. Ma ġi fid-dinja ġisem u bat ħalliħaw u tal-aqlim, burra ġisaralla. Nafx kif tista' tippreżenta mod ieħor. Le, it-tieni persuna ta' Trinità għandu ġisem uman. It cannot be more holy than that. Għax hemm ħażin. Is-sess, fimna s-sess fi żmien fejn konna nibżgħu ħabba dil-paternità u ħafna affarijiet oħrajn, konna nibżgħu li jiġri ħafna affarijiet. Minna tant esaġerazzjoni fuq is-sess. Konna naħsbu kull masturbazzjoni li ssir allura hemm abort għax qed toqtol ħafna tfal. Allora, tant kien hemm ignoranza, it's all about ignorance. Tant kien hemm ignoranza. Illi preżentajna l-affarijiet fuq livell inkredibbli. U allura minna l-ġisem maħmuġ, one of the evil u għal-ġisem. San Pawl jitkellem fuq il-ġisem bħala evil, ma he was referring to ego. Mux qed jirreferi għal dan il-ġisem. Dan il-ġisem huwa sagru, dan il-ġisem huwa sabiħ. Is-sess huwa sabiħ. Ma issa fi-tajt li fil-knisja titlobu tajt fi żwieġ, eċetera. Imma għamilna kull ħaġa, kważi għamilna. Kull pjaċir sarnu. Fejn inti taħseb li il-pjaċ li mela. Hemm kuntesti fej il-pjaċir tas-sess huwa inti taħseb sagru jew huwa tajjeb u fejn il-pjaċir tas-sess m'għandux ikun? Tagħmel dik id-distinzjoni. Kemm fi żwieġ u kemm barra fi żwieġ. Tnejn li huma. Jeżistu nies miżewġa li s-sess huwa abbuż u jsir mod egoist u r-raġel ġerment ir-raġel. Ir-raġel li jieħu pjaċiru għax jinteressa il-marek wasliċ għal pjaċir tagħha, pereżempju, jew għax jien għandi aptitu għarrid irrid bil-fors issa, u l-mara għandha proċess kompletament differenti mir-raġel, allura ma jaħdimx fuq l-istess livell. Ġifieri anke u fi żwieġ innifsu faċli tajt, lex barra miż-żwieġ is-sess kollu ħażin, faċli t-klisja taħdem hekk u titraġuna fuq dak il-livell. Imma qed ngħidlek anke fi żwieġ innifsu żgur jista' jkun. X'taħseb fuq is-sess barra żwieġ inti? Jien nara ħafna valur fil-mixja ta' bniedem li jagħmel mixja bis-sens fejn jiġi sess, ovvjament anke sess li joħloq prokreazzjoni fejn hemm ambjent illi san ta' xi ħaġa stabbli. Kif ikun hemm ħafna hemm ħafna iktar tfal jikbru fuq livell san, ħanġew kelma san, meta hemm il-proċess kif suppostu batlajdu, eccetera. Dak kien jagħmel sens. Mela m'għandekx tagħmel sess qabel iż-żwieġ hija xi ħaġa li għadha s'hom il-Knisja sal-lum, dak huwa l-prinċipju li baqa' hemm. U inti qed li fl-ideal hekk għandu jkun. Hekk fl-ideal naħseb hekk għandu jkun. Imma dak l-ideal jew dak il-prinċipju kien jeżisti meta missierek jiddeċidi inti tiżżewweġ għandek 14 jew 16 sena. U ssiblek tifla, u ssiblek raġel ta' xi 18. Tifel. Raġel, ma sa 18 issa sena raġel ta' kizmu 21, ma insomma. Fil-realtà, il-Knisja taċċetta sesta ta' żwieġ ta' ma taċċettax għax il-soċjetà ma dix taċċetta. Imma fil-prinċipju il-Knisja taċċetta tifla ta' 14 u tifel ta' 16. Fl-antiku fil-mixja kienet tkun fuq dak il-livell dan ġiġa huwa persuna tajba biżejjed biex ikollu familja. Kien tkellmu fuq dak il-livell. Meta kien taqbad daw it-tfal u daw it-tfal ħan seħrhom tfal u żewwiġhom, qabel dik il-età tajjeb m'għandux ikollok sess, m'għandux ikun hemm ebda. Imma ħloqna soċjetà, ħloqna realtà fejn mela l-ewwel tispiċċa l-iskola ġa 16. Mbagħad forsi tmur 6 forsi tissibx ġob naqra aħjar, mbagħad tal-università.
ta' 20 sena, 24 sena speċjat l-università, forsi skont is-suġġett li qatt insomma. Imbagħad tibda taħdem, imbagħad tibda jġemma l-flus. X'ħadd qod mommok u missierek bħalma kien jagħmlu qabel. Allura tissib post, tikollok tibni l-post, ta' 35 sena u kultant anke aktar, u wasalt biex tiżżewweġ. Ġifieri dan jien qed ngħid illi biex xi ħaġa tkun vera, ġifieri ħadd m'għandu jagħmel ebda sens ta' sess sakemm ikollok 35 sena ġikin ħadd tiżżewweġ. Hemm dinja kompletament diversa llum, hemm realtajiet kompletament diversa u l-Papa u dak li qed jifhimha u jara din ir-realtà li nbidlet u qed jipprova jippreżenta din ir-realtà bħalma il-prinċipju ta' Kif jippropon li għandha tiġi riorganizzata di? Għax qed nifhem x'qed tgħid li tistenna 16 sena għal sess mod, li tistenna 35 sena għal sess mod ieħor. Min jipprova, x'inhu li vera jipprova, u min vera jipprova, ġifieri. Le hija ovvjament huma fil-minoranza u huma Ivi, ma nepretendix għandhom paċenzja. Kull karattru għal-istess. Jien naf min jipastur b'5 darbit kull jum, jiena jagħmel darba f'sena u jħossu wkoll tajjeb it-tnejn, ma għandu ebda. Mhux kull persuna hija l-istess fil-bioloġija tagħha, fis-sistema tagħha, fis-stil tagħha, fil-ġibdiet tagħha. Però inti iddelinjajt ideal li jiena minkejja li għal ħafna kritika fuqha, naqbel miegħu. Ġifieri jiena naħseb li l-aqwa u minkejja li jien m'iniex miżżewweġ by the way. Ġifieri forsi naqgħu ipokrazija wkoll. Għaliex ipokrazija? Għax li ħanajt. Għax ma żewġ fil-Knisja. Ma jiena miżżewweġ ħafna iktar minn ħafna nies. Allura iddeċidejt li l-mara tiegħek tibqa' tħobba għal ħajtek? Għal dejjem iktar minn nifsi. Il-preżenza ta' assis mhix importanti xejn fi żwieġ. Mawra sal-ħanut ta' Derek mhux tranzazzjoni kif ġibu laħa, fejn apparti tinqeda blifjen kwalità se tiġi mejjun sabiex issawar l-arfin tiegħek dwar dak li qed tiekol u titma' lil familtek. Biss jekk m'għandekx il-ħin tad-disa fejnhom il-belt, ibad WhatsApp lil Derek fuq 9986-6425 biex waslulek ix-xirja fuq l-adba. Ħalli provaw nsolvu l-problema ta' sess barra żwieġ, il-kuntest ta' tfal, kif insolvuha fil-kuntest ta' soċjetà li aktar ma jmur in-nies aktar edin jihdu dan il-pass tard f'ħajjithom. Mela inti puntajt li ideal. L-ideal huwa li s-sess isir fil-kuntest ta' żwieġ blan li jisiru tfal. Dak huwa l-ideal massimu. Mhux għal kollox. Għax minn m'għandux tfal, allura l-ideal s-sġdaw tfottew x'ġaralhom. Tajjeb. Attent kif tajda, xem nisa mek, għet jisimawna, jarawna u għet jgħidu zik imma jena allura ma wasalx għall-antijaj. Le, l-għanu għali jena niddeċidi li inti tkun parti minn ħajti, li inti tkun f'ħajti fuq livell il-li tamilli differenza u jena niddeċidi li nikber miegħek u tħallik kabbarni u jena nkabbar lidek. Għajani, kelma tkabbar, tikber, importanti ħafna fil-vokabularju tijak. Iġviri li jettajt huwa li s-sess għandu jisir f'kuntest meta t-nejn minn nies ikunu kommessi għal ġurġin. Jagħmel ħafna iktar sens. I mean, tista' ma tagħmlux u tieħu pjaċir ta'. Skolli tieħu pjaċir. Tista' ma tagħmlux? Ma tagħmlux f'dak il-kuntest u tieħu pjaċir. Imma u m'hemmx u pjaċir jibqa' pjaċir, imma il-pjaċir huwa. Imma pjaċir għandu jkun parti mis-sess ta'. Kważi konna, imma kien hemm żmien konna qed naħdmu nirraġunaw fuq livelli li kważi il-pjaċir tas-sess mhux importanti, importanti li jkollok it-tfal. Importanti tagħmel is-sess biex ikollok it-tfal. Mhux importanti li biex tagħmel is-sess biex jiena nikber fir-relazzjoni mal-mara. Inti qed tipponta lej element spiritwali fis-sess? Għaliex le. Għaliex le. Jien naħseb li l-iktar xi ħaġa qrib, kull ħaġa li jien esperjenzajt bħala spiritwalità profonda jew assess. Viċina.
Sa tajli kemm taf, mhux ħan rispondi korri. Imma mux ħalli rispondi. Inti ġieli għamil sess. Nasib ħammur ma tojli, tista' darbirra kollha. Skont fi tkellem fuq livell ta' sess xi jfisser, imma jagħmel sess mela. U issa li tgħix fiċ-ċellebat tħossu nuqqas tiegħu. Kien hemm żmien kont nħoss ħafna. L-iktar ħaġa li kont inħoss nieqsa jien m'għandix tfal. M'għandix tfal kienet ħafna xi ħaġa tiegħi, tifla tiegħi li ngħidilha tiegħi. Dik kienet ħafna kbira fil-meta kont iżgħar. Llum il-ġurnata ma naħsibx li din xorta għadem, naf li mhux ħadd tiġri. Is-iktar aktar. Imma insomma Al-Pacino kien kellu żmien. Kemm ilu min kellu? 80. U kien hemm artista l-aħħar issa. Da Pacino 80. Pacino kien Pacino 80. Ġifieri le ekku. Pacino u De Niro. De Niro. It-tnejn li huma. Mejn fuq De Niro kont naf. Winners Ta' De Niro kont naf. Eh. Ġifieri ekku għandni ċans arrajt tajjeb, grazzi li tajt li hekk. Imma ma naħsibx li għadu żmien jew għadni fi żmien fejn nħoss li hemm xi problemi kbar għaliex m'hemmx sess marbut mal-ħajja tiegħi. Però hija xi ħaġa li titkellmu bejnietkom. Ġieli, komunità tiegħi hemm tengo aħna xi f'komunità fejn kapaċi noqgħdu bil-qedem nitkellmu fuq dal-livelli u m'għandix problema, m'għandna problema xejn. Mhux ma' kulħadd forsi fuq l-istess livell, ovvjament għax ikun hemm karatri imma dejjem hemm xi ħadd li noqgħod bil-qedem miegħu m'għandix problema nitkellem miegħu. Però jiena foħrajn ħafna miż-żewġin u dik tippreokkupani ħafna, pereżempju jiena li tkelli ħaġa tippreokkupani bħalissa fiż-żwieġ hija il-ħafna koppji li ma jagħmlu ebda sess. Koppji miż-żewġa ta' ċerta età, pereżempju, jiġu jqarru u jgħidu fil-livell ta' kif wassalna n-nies fejn wassalna. Father, dispeċini, dawn 70 sena għad nitkellem, mux it-tfal, mux ta' 40 sena, għax kalli namma xaħġa mal-marraġil ta' father, u dispeċini, dispeċik. Inġi li nipritka sew minn fuq l-artal, jek me jilek ma ta' mel sess marraġil, erta. Għandek 80 sena, erta. U ma ta' mel sess marraġil. Xaħġa li hija fuq livell ta' hemm relazzjoni, hija parti minn relazzjoni sabiħa immens. Mhux is-sess huwa kollox, is-sess mhuwiex il-qofol tal-relazzjoni assolutament, mhuwiex huwa parti sabiħ minn relazzjoni u mela m'għandux ikun hemm. Taħsib li huwa parti mill-qofol, jien naħseb li huwa parti mill-qofol ta' ħafna moment fejn. Ħafna psikoloġi li jitkellmu fuq huwa parti mill-qofol. Jek 80 sena ma jibqax parti mill-qofol, għek għed ta' ġiviri, għalek għed najt. Not looking forward to 80 sena. Le, isli tibqa fejn inti. Tajib. Mela, speċna verta għetli. Kem jintifel zaħir għanna. Mela. Sa tikber bżax. Għatem ta' Marija. Għatem. Mela, alright, għandek xaħġa forsi xizid fuq il-fat li minħabba il-repressjoni li imponi ċellebat kienem xaħġa oħra li n-nis irrabjati ħafna għalija dwara għal-knisja li l-abbuż li kienem li kienet jiġi fl-istituzzjoni ta' tfal. Mela, semmi xarra xitu tajda, mux ftakart, ġertni naħseb fuq xaħġa oħra, naf nis, naf saċerdoti, irrabjati u miħom maħħom unfusom, ma jafux għalfejn, u forsi ċelebat kien parti minn reaġuni għalfejn, jekk allura il-imġiba tagħhom ta' relazzjoni kappellan man nis tiegħu, eċetera, żor, aħrax, ma nafxiex, karattru li ma jafx jħobb, ma jafx jitbissem, ma jafx jieħu gost u din kallu ġejja tista' tkun li ġejja anke minn ċeleb. Għasta intimità. Għasta intimità, eċetera. So yes, allura ma tu tajt f'dik ġitni f'moħħi ma nafx qala. Rigward abbuż, żgur li possibbli ma jfissirx tali jkun minn il-percentaġġ globali ta' nies li jabbużaw bit-tfal jew bit-tfal ta' taħt l-età
il-percentaġġ huwa kbir. Imma fejn huwa n-numru ta' saċerdoti ħdej il-percentaġġ globali, ġifieri ta' nanniet partikolarment ta' tzijiet l-ewwel anzi, mbagħad nanniet u mbagħad missirijiet. Il-percentaġġ ta' saċerdoti huwa ħafna inqas minn daw it-tlieta. Ġifieri ġeneralment barra tzijiet għax jista' jkun ukoll imma mhux bil-fors qed nitkellmu dwar il-nanniet u l-missirijiet huma miżewġin u għandhom mara. So it doesn't really explain il-fatt li dan huwa raġuni għalfejn jeżistu l-abbużi minn saċerdoti, sempliċement għax jekk tazziju tan-nannu tal-missier jibqgħu moħbin u rari jitkellmu anke tfal stess. Wasalna fi żmien fejn bdejna nitċaqalqu naqra fl-aħħar. Bħalma bdejna nitċaqalqu anke fuq tas-saċerdoti għax kien hemm żmien kien isiru ħadd ma jgħid xejn, ġifieri anke fuq dik. Imma però mhijiex ir-raġuni prinċipali għax isir saru l-abbużi huwa iċċelebat. Għax il-maġġoranza tas-saċerdoti li huma kollha ċelebri m'għandhomx storja ta' abbuż. Il-maġġoranza assoluta. X'taħseb li wassal għal. Persuna għandu problema partikolari. Però hemm parti mill-fenomenu li huwa uniku għal-Knisja, jew għal-pratikanti. Għalek x'għandek fenomenu partikolari. Għandek fejn hemm tfal li qegħdin f'relazzjoni, qegħdin fil-preżenza ħafna ta' abbatini, eċetera, jew tfal forfni, eċetera, bħal dawk li qed hemmhekk u dik number 1 u number 2 hija li s-saċerdot huwa xi ħadd li tafdah. Palma taf dan nannu, ma u taf missierek. Għandek dan il-power dynamic. Il-fenomenu statistiku liħor li jenaw naqra dwara Bdejt imma dija fenek. Li it-tfal li huma abbużati mill-assessin huma għad-biċċa kbira tagħhom subien. Ġifieri għad-differenza tal-abbuż li jsiru minn dawn il-gruppi. Għax subien biss kien ikun hemm ukoll. Għax kienu jkunu dejjem pereżempju abbatini. Subien biss, jekk ħadd jieħu ħsieb xi tfal. Soriet ma bniet subien. Bil-vajem subien. U ma kwestjoni ta' aċċess. Żgur. Ma nara xejn stramp għax fenomenu partikolari li kuħat jafu huwa baħri qiegħed fuq vapur tan-Navy jgħix 6 xhur fuq dal-vapur jara ġilbies, fi żmien semmi nisa wkoll, jara ġilbies qiegħed hemmhekk u jispiċċaw jagħmlu sess bejniethom. Daw kollha ċerti li huma eterosessuali jew il-maġġoranza huma hekk u xorta jispiċċaw jagħmlu. Allura meta inti għandek din dal-aċċess biss tasal għalih. Ma allura fejn mhux is-saċerdoti jagħmlu sess ma' xulxin għalfejn it-tfal f'dik id-dinamika. Ma nafx, F'dik id-dinamika kieku s-saċerdoti dwar is-saċerdoti. Ma nafx ġifieri, ma le ma nafx, u jista' jkun isir ukoll wara ġidna, ma nimmaġinax ta' ġifieri daqshekk. Li ma timmaġinax. Ma nimmaġinax qed ngħid naf il-komunità tiegħi u naf li qiegħed fil-komunitajiet tagħna, insomma, ġifieri mhix xi ħaġa li hija ovvja u da. Plus li, mux għatnejtu baqqas il-soċerdoti kollu omosessuali ta' ġifiri, għasrajtek. Il-rabja tal-soċieta, il-soċieta evidentament kienet vera arrabjata ma' Knisja dwar dan kollu. U għada, għal-kem naħseb bizmin il-Knisja qed interaġixxi iktar mal-pubbliku u dawk il-ġrieħi forsi qed jittaffu xi ftit, però jiena naħseb li r-rabja mnisla minn żewġ affarijiet li puntajt lejhom inti. Waħda hija li isma' aħna dejjem ħarisna lejkom bħala l-gwida morali tagħna biex taf dajnikom biex tgħidulna d-direzzjoni ta' x'inhu tajjeb u l-ħażin. U mbagħad tmur il-babsu tfal ma tarax. 1, 2 naħseb li hija l-iktar ħaġa li għaqlet rabja għalmenu fija li kien hemm eżerċizzju espliċitu biex dawn l-affarijiet jeħbew. Dik jitkalla ħasseb li Daħseb dik li inti tisma' żomm sekonda, ġifieri li stupra 10 tfal u flok ċemplu l-pulizija qalu isma' għandna xi ħadd li jistupra tfal ġbluh. Le, jibatu għandna x'imkien fl-Afrika ġeneralment jew x'imkien is-Sud Amerika. Ma jiena għatlek li meta kont tifel laqqas biss konna noħolmu nitkellmu nimmaġinaw xi ħadd li huwa omosessuali. Fija nifis hekk biss. Kienet dinja oħra ġon ta' 70s u 80s
fejn kienu l-ikbar numru, 60s ukoll, 60s, 70s u 80s. Jiena 61, allura għext dak iż-żminijiet ukoll. Kienet dinja oħra li kont tirraġuna fuq mod differenti milli tirraġuna llum. Mux titkellem fuq omosessualità. Le, fuq kollox, kienet tirraġuna fuq kollox. Babas it-tfal. Iva, naf. Ma kienet fuq livell differenti, ġifieri kważi qastemmen. Jien niftakar l-ewwel darba li smajt xi ħadd jgħid, attent minn dak il-fatt li talbes il qalzitta taħt tal-ħadit jew xi ħaġa hekk niftakar xi ħadd qal xi ħaġa simili fuq dak il-livell ħabba xi ħadd. U darba fadur darba konduttur fuq tal-linja. Dawk l żewġ affarijiet li darba smajt, ġifieri marbutin ma' xi ħaġa bħal din. Li aħna qasbis isna qasem minnija. Qas kontem minna, qas timmaġinaw. Allura, kienet mod ieħor ta' kif tħares lej ir-realtà. It's easy now li tħares lura lej l-80s u takkundanna. Tikkundanna fuq din u tikkundanna fuq ħafna affarijiet oħrajn, which is not fair. Għaliex kien hemm ambjent, mhux qed ngħidlek da jfisser li ġustifika x'ġara ta' assolutament le. Imma li qed ngħid huwa li kien ambjent kien hemm realtà ħafna differenti ta' kif konna nirraġunaw u kif nisolvu l-problemi. Ma kienx psikoloġija tal-lum. Ma kien hemm ebda psikoloġija. Imma sa fejn naf jien. Ma studiex psikoloġija l-abbuż ta' tfal dejjem reat kien. Fis-sens, fl-80s kien reat, fis-70s kien reat, fis-60s kien reat. Il-Knisja kellha can you check the history of Nimmaġina ma imma it wasn't kważi kien hemm għalfejn toħroġ regola, għasta kont immaġina li hemmhekk għalfejn toħroġha. Naħseb li kien hemm żmien ir-raġunar kien iktar viċin ta' dak li qed ngħid jiena, fis-sens li għax kont immaġina toħroġ regola bħal dik. Ma konx timmaġina teżisti? Ma konx timmaġina li teżisti, ma ta' kienet tiġri l-inkollu ta' xorta waħda ta' mala skur. Għamilna riċerka fuq naqra l-istorja jew naqatita barra. Ta' l-istorja ta' child abuse kif konna proċessawh. Jien ma nistax nimmaġina. Ir-regola fa' pajjiż, regola ta' pajjiżi. Kien hemm żmien. Per eżempju, l-antik net, mhux tal-li ma kienx reat, tal-li kien kważi kien trenjat. Tfal trenjati apposta biex jagħmlu hekk. Nitkellmu il-Griegi, il-Romani, Ġappuniżi, Ċiniżi, kulturi ovvjament evolvejna minn hemmhekk. Imma and it was always about a boy and at the age of 12. Fejn vera hija realtà. Sa probably għal xiex ma nafx għal xiex, psikoloġikament jista' jkun li għax tifel għadu qisu tifla, dak iż-żmien jinnaf ta' għandek ħafna femminilità fil-ġisem, eċetera. Minn tkejja l-oħra kollok bżonn ma nafx. Tħossok, waħda mill-affarijiet li arbaq rajt u kont interessanti, rajt artiklu vera interessanti kien, illi anka irġiel miż-żewġ jħossuhom ħafna inqas guilty illi jitradixxu lill-mara ma' raġel milli jitradixxu lill-mara ma' mara oħra. Inqas guilt feelings huma inqas. Kien interessanti l-artiklu. How does this relate imma to? Qed ngħid illi hemm idejat, hemm modi diversi għal kollox kif tħares lejn xi ħaġa bħal din. Ġifieri mhux daqshekk faċli taqbad tal-linja tajt hekk sabiħ tajjeb każin kundannat u mhux. Mhux daqshekk l-għan jidher. Illum qegħdin ngħixu 2023, illum nitkellmu dwar li ma jistax tiġi aċċettat. Ma nafx jew forsi nuqqas ta' immaġinazzjoni minn naħa tiegħi. Daħqa li hemm hi bħalissa li iktar ma jgħaddi żmien it-tfal taħt l-età ta' tfal taħt l-età dejjem tonqos. Jien naf il-Filippini 12 sena. L-Indja 14 sena. Li jistaw jagħmlu sess. Ekku. Dejjem tonqos, Malta niżlet għal 16. Li jistaw jagħmlu sess. Nista' tagħmel sess ma' xi ħadd. Ġifieri qabel kienet. Inti x'taħseb? Għaliex qed jiġri hekk? Naħseb li naqsaqsi mistoqsija jien. Għaliex dejjem qed nimxu hemmhekk? Għaliex it-tfal tagħna tiżviluppaw iktar malajr? Għaliex aħjar issolvi l-problemi għax issolvi kollok iktar problemi kbar? Ma nafx, naħseb jiena u għali il-bniedem huwa kompless. Ir-realtà sessuali fil-bniedem hija sabiħa ma fl-istess ħin hija xi ħaġa vasta. M'hemmx raġel u mara. M'hemmx raġel u mara. M'hemmx raġel u mara biss. M'hemmx
xaħat li ngħidlu 100% heterosexual u 100% homosexual. Those are four categories, imma li għadha kif semmejt, which are male, female, homosexual, heterosexual are different things. And plus li hemm issa. Meta tajt m'hemmx raġel u m'hemmx mara. M'hemmx wieħed 100% raġel li jħobb 100% mara u 100% mara li tħobb 100% raġel biss. Ma taħsibx li hemm irġiel 100% li jixtiequ jagħmlu sess biss man-nisa. Iva. Imma it's still not 100%. Not 100% percentage ta' forsi tista' tkun diskriminatorju fuq li ma xorta ta' nisa tixtieq tagħmel istess magħhom. Imma there is always part of both fina kollha. Heterosexual ma jfissirx 100%. Ifisser you go over 60, you go over 80 at least. Imma mhux qed nitkellmu dwar kif tara raġel Erwin tajt u tbeda remetti. Dak fisser 100%. Ma mux li għandix fil-sens, xewqa li, isma, tistaw tneħu l-Mikil minna għek, dejjem Mikilus. Li ti kollok xewqa li tmur, mela, l-spettru li jettoħlo u għali, isma, billi tara sorm ta' raġel li tiġri ħafna per fil-ġimmijiet. U tajt kamu sabiħ, xorta. Iva, tajt kamu sabiħ. Tista tajt li dak huwa storm ideali li jek namel naqri iktar squats. Ħana sala li. Tajt sabiħ. Najt sabiħ, pero ma najtx bħammissu. Le. Le, sewa. Ġviri, imma dak ma jamilnix inqas heterosessuali, dak jamilni bniedem li għandu il-fakultà jaraf l-isbuħija. Imma sabajna fil-psikologija dejjem titkellem fuq tal-level tajt li ma jeżistix ħadd li huwa 100% and 100%. John, eħħesilja jtwis b'del statement inti, bdilt ħafna koluri u għat-teħħesilja. Li għax sekonda waħda. Isti kienet nieħu gost li għamil taffarijiet u ġew ma' John illu. Le, għax din l-opaċità tal-ispettru hija xi ħaġa li tħassibni. Għax importanti, daw id-definizzjonijiet naħseb li huma importanti li nistudjawhom għalli fil-fatt huma. Jiena għaddejt minn proċess f'żożiti fej date night tajt forsi gay, jista' jkun gay. Kien hemm kważi ebda tifel, ebda tifel m'għaddix minna di. Tara. Għalek ġviri, żgur. Li l-maġġoranza tarġil etrosessuali kellhom xi ħaġa, għamlu xi ħaġa, ma tkunu tfal ma stutx tifel ieħor. Ma milt xejn, fader. Imma Imma kelli ħabib li kelli affezzjoni kbira liħ. U kon naħseb li jisma jista' jkun li dik l-affezzjoni tfisser. Darba jiġi xaħti kellimni. Li busu speċ ta' joj. Tweġiba jgħali u iktar tard fajti u jina perswas minna dil-iskala. Fil-fat, kif ħan ikkonsolidadi minnar ma naqbes il-linji. Mela, kont f'ċirkostanzi fej konna edin fikmamar ma ġili insertajt fikmamar ma ħafna gays. U hemm ħafna drogi għaddejjin, ġifieri moħħi mhux qiegħed sew. Bro, għaw numru ta' omosessuali qed jomosessualizzaw jieħdu gost. Jiena u jiena qiegħed hemmhekk u qiegħed hemm l-iktar imma drogi. Sewa. Purament ta' drogi, right? Purament! Biex ekkat. Le, kien ikun hemm ukoll, kien hemm element soċjali, kelli ħafna ħbib li kienu omosessuali. U jiena f'dak l-istat ta' delirju, ġieli saru avvanzi fuq minn fuq irġiel li d-dinja tikkategorizzhom irġiel sbieħ, pero le, mhux kużata ġibda, mhux ġibda. Ma kienx l-unika ġibda kienet insomma, dik. Mara. Le, il-mara. Mara, mhux mara biex Mara.
Sawa. Max fejsejn, bro, Ma nafx. Dina fuq il-sess u ċellebat u b'xi mod ċellebat. Suppost qed nigrilja lilek, bro. Jiena kull program li mmur u jekk jispiċċa. Rafxala dejjem jgħidu li. Isma' min qed imexxi jien jew inti jgħiduli. Skużani. Taġobni din id-dialettika ta' mal-fader. Istara ma xi ħaġa mela. Apex Media huma esperti fil-kamp tal-SEO għal snin sħaħ huma għenu l-klienti tagħhom sabiex jitilgħu fil-quċċata ta' tfittxija tal-Google jekk inti qed tfittex outreach links, PBN builds, konsulenzi u kwalunkwe xorta ta' servizzi relatati ma' SEO mela kellem l-Apex Media. Il-podcast ta' John huwa proġett indipendenti u ħieles mill-influenzi tal-partit il-kbar u l-lobby groups li jorbitawhom. Bekk jista' jibqa' jiġi mtella biss jekk inti tgħin. Jiet nappellalek biex iżżur il-ħolqa ta' fuq jew jekk qed issegwi lil mill-YouTube billi tidħol ġewwa patreon.com/John Mallija u tina daqqatit. Tinsiex, il-podcast ta' John huwa l-podcast tagħna bidik ħadwa. Qafa sabru. L-abort. Palissa l-abort huwa xi ħaġa li qed jiġi mitkellem ħafna dwaru. Inti tara problema ta' moralità personali u problema ta' liġi, problema legali. Problema legali u problema ta' morali personali li jien għandi nażel jekk isma' da moralment ħażina lija. Jew moralment poġġi li tħallija fidejn l-individwu jew għandix tiġi legalizzata. Għandu jimponi framework. Jiġi naħseb li xorta tibqa' hekk fis-sens li jekk l-istat jillegalizza xorta jista' jibqa' il-fatt li hemm persuna li tħossha fil-moralità tagħha li m'għandix tagħmilha u ma tagħmilix, ġifieri xorta ħadibqa' dik ir-realtà ma jfissirx li issa jinnaf għandek tfal barra miżwieġ bil-fors tagħmel abort biex il-karozza tieni darba. Naħseb li dak il-livell speċi xorta tillegalizza ovvjament tagħmel iktar faċli, tagħmel iktar possibbli, iktar faċli, eċetera. Jiena l-ewwel ħaġa li tiġini f'moħħi meta naħseb fl-abort huwa din xi ħaġa mhux xi ħaġa ġdida ta' fis-sens li kien hemm modi dejjem xi mod ta' kif xi ħadd jipprova jwaqqaf it-qala ta' b'xi mod jew ieħor b'ħafna modi u ħafna drabi qed tkun b'riżultati vera koroħ tal-om u tarbijiet mutu, eċetera. Manka f'antik ta' żmien dejjem kien jeżisti xi tip ta' xi ħaġa simili. Ovvjament fil-realtà ta' soċjetà fejn l-affarijiet kienu iktar stabbli, meta kien ġaġa apparti kienet tkun iktar kera, għax ma kienx ġiġi aċċettata bl-ebda mod, u allura kien ikun hemm min imur x'imkien isifer u jwellet x'imkien ieħor, jew inti f'għawdex minn Malta, kien hemm ħafna stejjer fuq dak il-livelli. Ovvja l-Knisja qed tippreżenta dejjem kontra din il-ħaġa li hemm qtil marbut fiha, issa diskussati kbar enormi marbutin ma' li ma' żmien u tista' ma tistax, eċetera, u tmur l-Amerika kull stat għandu għalija kien hemm minn daħħal l-abortu se neħħih, ġifieri għamlu full circle, kien hemm stati fl-Amerika li issa reġgħu. Anke fuq livell federali kellek ir-Roe versus Wade li ħafna hemm ħafna ideat differenti. L-idea huwa taqtil, insomma li jidħol hemm. Jiena ħaġa tiġini f'moħħi huwa kemm iktar għax jeżistu barra minn Malta, ovvjament mhux Malta, aħna Malta mhux qed nitkellmu fuq tal-livell. Nissu anka miż-żewġa, ġifieri, ovvjament li jagħmlu abort. Mhix kwistjoni ta' marbuta ma' żwieġ u mhux żwieġ jew nkella fedeltà u fedeltà, eċetera. Imma kwistjoni hemmhekk fejn dik tal tippreokkupani u tinkwetani l-bniedem kemm sar egoist. Għaliex hemm ħafna egoizmu. Jiena l-inqas kif ħares lejha jiena. Nħoss li hemm ħafna egoizmu marbut ma din ir-realtà. Kemm nafu ukoll li jiżżewġu fuq livell li żgur ma rrid ikun qatt tfal, ħankunu nistgħu ngawdu, ħankunu eċetera. Mentri bħalissa l-ikbar problema li teżisti fid-dinja Malta wkoll ħafna hija kemm koppji li jiżżewġu ovvjament tagħna ikbar minn tas-soltu minn ta' 16 sena konna qed ngħidu illi ma jistax ikollhom tfal.
U problemi u żewġ naħat, ġvan karraġel, kwistjoni ta' sperm count, eccetera. Inti il-kwistjoni il-kwistjoni tal-abort u il-fat li forsi hija daqshekk ċentrali fid-diskussjoni nazzjonali taraħ proċess li huwa motivat minn prevalenza aktar għolja ta' egoizmu fis-soċjetà. Naħseb li impoġġija fuq dak il-livell. Jiena ma naqbilx ma l-abort, ġifieri qatt ma naħseb nasal biex ngħid all right. Ma naqbilx li naf ikun hemm ċerta realtà bħal naf jekk inti ġejt irrejpjata, allura għandek dritt u hija m'għandekx dritt għaliex jekk qed nitkellmu dwar ħajja u qed nitkellmu dwar hemm tarbija, hemm proċess sabiħ fil-proċess hemm xi ħaġa mixja b'mod sabiħ ħafna fil. Imma bħal ma hemm nies li pereżempju għandhom proklivitajiet omosessuali, bħal ma hemm nies li għandhom proklivitajiet biex min jimmasturba darba fis-sena darba 5 darbiet kuljum. M'hawnx ukoll nisa li għandhom proklività iktar għolja biex ikunu materni minn nisa li forsi m'għandhomx l-istent maternu, issa li ġew stuprati daw ħajġu sforzati biex jaraw kif jagħmlu. L-istrupru li toħroq pregnancy mhijiex daqshekk xi percentaġġ kbir, ġifieri biex ikun hemm tkun naqra. Le qed nuża l-eżempju għax semmejtu inti qed nibni fuq qed nisma' qed inkompli miegħek. Jiġifieri jista' jkun hemm dik is-sitwazzjoni pereżempju. Ma allura s-soluzzjoni huwa nsolvi l-problema billi ħanuża l-kelma biex nuża l-kelma ta' knisja wkoll. Allura noqtol, ħankun solvejt. Għalfejn hija daqshekk diviżiva dan il-punt ta' fejn jibda il-ħajja. Isu għandek grupp nies li huma motivati minn dak li taħseb il-knisja li. Ma mhux il-knisja biss. Le, mhux il-knisja biss. Il-knisja hija waħda mill-ħna li jitkellmu dwar il-ħajja tibda mill-prinċipju, mill-bidunet. Ħafna toppa. Però mbagħad għandek skola ta' nies, u mbagħad għandek min jgħidlek li il-potenzjal tal-ħajja ukoll fiha valur, u speċi dawk qegħdin fuq il-naħa tal-pro-life, u mbagħad hemm min jgħidlek isma' daw għadhom grupp ċelloli u ma jistħaqilhomx l-istess dinjità li jistħoqilha mara b'identità. Min minna ma kienx hemm. Jiena ta' nara żarrija, ma ngħidx zukta żarrija x'il-istrajja. Għandha l-potenzjalità li siġra li tħamel ħafna frott. Biex ikunu fer, minna ma kienx sperma. Imma xorta, ma neġakulaw fittixu ħadd ma jgħid xejn. Iva. Dik kienet l-argument tal-Knisja qabel marbuta ma' kull masturbazzjoni kien abort. Għax kienet naħseb fuq dak il-livell li qed tgħidha dik kemm Sewa. Allura jista' jkun li l-Knisja biżmien tkompli ċaqla il-lasta u tajt isma' masturbazzjoni orajt dik aċċettabbli. Il-konċepiment sa 12 il-ġimgħa mbagħad huwa il-problema li l-Knisja taħseb li mal-konċepiment hemm jidħol ir-ruħ f'dak mhux tidħol bil-fors hemmhekk. Jiena ma nitkellem fuq ir-ruħ, tidħol ir-ruħ u ma toħroġ ir-ruħ. Jien nitkellem fuq hemm il-ħajja, bdiet il-ħajja. Għalija il-ħajja bdiet. Il-ħajja tibda fuq dak il-livell, ġifieri kull ċellola għandha hemm ċelloli ta' kull esseri. Hija ċellola sviluppat minn bidu ta' xi ħaġa. Issa nista' tuża l-argumenti kollha ta' ħafna nies biex tajt mela sawnek nagħmluha sawnek ma nagħmluhiex, nawes il-ġimgħat ngħidlek l-Amerika kull stat għandu età differenti. Permutazzjoni differenti. Kompletament differenti. Jippreokkupa ruħek ngħid il-maġġoranza ta' dal-affarijiet huwa marbutin dejjem ma' flus għaliex l-abortu jġib il-flus u ħafna affarijiet bħal dak ukoll, ġifieri anke. Tista' tispjegana aktar hemmhekk? Le, fis-sens li jekk jiena naċċetta l-abort, jiena nagħmel klinika u nibda nagħmel l-abort u ħanqala l-flus minn fuq darek.
mhux aċċettabbli ma nistax nagħmel klinika, ma xanaqla flus fuq dak. Morx imkien jien nagħmel xogħol motivazzjoni finanzjarji. U kultant nitkellmu fuq dan anke f'kull pillola li tiġi inventata. Apposta qed tiġi għallidna ma' Matthew. Għax ma nafx immexxi idejja. Idejja twal, ħarka twal. Mela, Dak is-sens, jista' jkun li jkun hemm dak l-anima, mhux l-unika wieħed, mhux l-unika wieħed. Assolutament. Ngħidlek. Fej, Imma hija fuq il-Pfizer, kontu taf fuq il-Pfizer jippromow, jisponsorjaw l-ikbar grupp tal-Amerika li speċa jitġildu għal-transitioning, għal-trans. Il-Pfizer jisponsorjaw, very telling. Anku affert oħrajn, ma' Pfizer. Mela, għalfej taħseb li daqsik divisiv pal-argument? Minn ħata? Huwa probabbli huwa wieħed mill-vera ftit argumenti li b'mod ġenerali ma nistgħux naqblu dwaru, li tisraq ħażin b'mod ġenerali naqblu iva, li toqtol ħażin iva, korruzzjoni ħażina iva. Imma l-abort huwa xi ħaġa li jiddividina kompletament. Jekk inti ħatibqa' fuq il-prinċipju ma' ħafna nies huwa l-prinċipju huwa qtil hemm ħajja waqt toqtolha. Toqtola tista' toqtola. Ħafna nies ma ħajaċċettaw ħafna nies mal-Knisja wkoll ma ħajaċċettaw qatt illi prinċipju bħalek jiġi aċċettat għax hemm qtil fin-nifsu. Sa fejn diġi qtil u ma jiġix qtil huwa tista' tkun skuża, ħanejt huwa skuża, mhux bil-forsi huwa skuża, imma għax hemm argumenti, jiġifieri imma jien naf ftit ilu ġibna tabiba għaw Malta taħdem fuq da l-livell ukoll kelmet it-tfal u anke ma' teachers. Minni għal-ewwel ma' teachers fil-realtà. Il-mod sabiħ kif poġġiet u kif preżentat l-affarijiet tajt, wow, għandha raġun, ġifieri x'jiġifieri tiddeċiedi. L-argument ta' ħafna nies huwa dan huwa ġismi u niddeċidi jiena. Dak huwa l-argument prinċipali tal-maġġoranza tal-nisa, partikolarment in-nisa. Però dak huwa ġismek. Ġismek huwa dak li joħloq realtà ħajja persuna oħra differenti. Inti għandek dritt fuq it-tfal tiegħek, sakemm trabbihom għandek dritt sew. Imma m'għandek ebda dritt la tabbuża bihom, la tassawwathom, la ħafna affarijiet, jiġifieri allura sakemm għadu fil-ġuf għandi dritt noqtlu wkoll. Dak huwa jisur l-argument li jiena nħares u nara li jagħmel iktar sens għalija. Issa jibqa' diviżiv ħafna minħabba naħseb li hemm il-qtil għax tħares lejh bħala qtil. U ħafna nies ma jistax jikkonċipixxu l-fatt li inti taċċetta li jom. Però allura fuq in-naħa l-oħra x'daw in-nies li titkellem magħhom li huma favuri dekriminalizzazzjoni tal-abort mhumiex nies li tħares lehom tajt Madonna daw psikopati, soċjopati li jaqtlu tfal jagħmlu ġenoċid. M'għandek xejn minn dax biex m'hemmx evident tipo tafif jien ma narax daw l-intenzjonijiet f'moħħhom. Huma numerużi u dak il-grupp dejjem qed jikber. Xemm li forsi issib fl-argument tagħhom li tajt naħseb hemmhekk għandhom biċċa raġun. Jien personalment ma rsibx raġuni li tajt li forsi vera, eccetera. Jien ma naħsibx għax jiena xorta nitlaq fuq il-prinċipju tal-ħajja mill-bidu tagħha hemm ħajja. Palmana nitkellmu moralment fil-Knisja jitkellmu fuq kontraċettivi partikolari li jilħaq ikun hemm ġiġa il-konċepiment qabel ma toqtol l-sperma jew toqtol il-ċellula, eċetera. Allura qed nitkellmu anke hemm ċerta realtajiet. Moralment aħna nitkellmu ġa l-Knisja tsiba diffiċli taċċetta jien naf xi ħaġa bħal kondom, eċetera, fejn tidħol twaqqaf il-proċess naturali. Imma il-Knisja għadha kontra l-użu ta' kontraċettivi? Bi-prinċipju iva għada. Ovvjament moralment jeżisti ħafna realtà differenti li inti taqbad toqtol xi ħadd.
U ħażin, anke għal xejn u raġuni, u ħażin. Imma hemm ħafna modi ta' kif tista' toqtol jew tgħidli s-sonta titkellem, jew accident, jew taret li s-sikkina, jew biraħtlura, jekk rajt tajjeb, biraħtlura tifel ta' sentej qatel l-ommu bil-pistola l-Amerika. Tilu kolla li ġiri ma' ċirkustanza tbiddel il-moralità kompletament. Xaħat li jenna fil-morali jista' tidħol f'ħafna każijiet u kull każ huwa għalih, allura tista' ċaqbad hawnhekk u tagħmel prinċipji issa ġenerali jaqqas imma Inti ma l-abort tagħmel prinċipji ġenerali, l-abort le. Iva, jenna fakk tkun taf li l-tarbija tista' tkun b'bżonni speċjali jew mhux normali, naturali jew xi ħaġa. Għalija hija ħajja. Jiena f'ħafna familji illi tarbija b'bżonni speċjali fejqet, salvat u taħt ħajja sens ħafna lill-familja. Ġifieri ma jfissirx li xi ħadd b'bżonni speċjali huwa x'taqbattajlu huwa problema u hemm realtajiet ħafna diffiċli, ma bessibx li hija l-istess trobbija ta' xi tifel normali ma tifel b'bżonni speċjali. Ma ovvja li hemm iktar dan. X'taħseb li fejn tmur is-soċjetà taħseb li eventwalment tiġi dekriminalizzata? Jiena ħobni qafu ngħid x'ġara s'issa u x'tallimna s'issa. Meta naf li hemm dal-istati fl-Amerika li għamlu ċirku kollu issa li bdew l-ewwel nies illi daħlu l-abort. U kienu l-ewwel nies li waqfu l-abort reġgħu. Jina tajdli, aħna ma nafux nitalmu mill-istorja. Aħna rridu nisbalja aħna u mbagħad nitalmu mill-isbalja. Firti taħseb li l-abort kien żball storiku. Le, biex għalhekk qed nasal, mhux biex nasal hekk. Imma xorta naħseb hekk, ma mhux hemm rid nasal. Imma it-tagħlim ħoġ tgħidli x'it-tagħlim. Ngħid huwa li probabbli ndaħluh, probabbli naslu biex naċċettawh. Minn kajjer ħafna, bħalissa jisu il-maġġoranza f'Malta, ma naċċettawx f'Malta jew le, hemm pajjiżi kbar illi jaċċettaw u min qed isiru aborti b'numru esaġerat, kbir esaġerat fejn jidħlu aborti. Tgħidli għallu daħlu Malta wkoll allura naqftet Malta żgħira, mhux hekk qed ngħid. Jiġifieri Malta hija Malta dejjem kienet, imma ħafna pajjiżi li qalu qatt ma ħandaħlu. Malta dejjem kienet? Kienet pajjiż li fi prinċipju ta' xi ħaġa bħal din dejjem żammet sod. Bħalma kodna ngħidu li anka fuq divorzju naħseb li ma ndaħluhx. Li biex dejjem huwa fer għax mhux kulħadd. Qabel kien hemm żmien fejn Malta ngħidu kollha Kattoliċi. Knisja Kattolika ma taċċettax id-divorzju, imma mhux kulħadd Kattoliku għax nimponi xi ħaġa fuq xi ħadd li mhux m'għandux il-prinċipji tiegħi, il-liġġja tiegħi. Issa jista' jkun ħadd jiġri hekk u jiġri hekk fil-qudiem ukoll fejn tidħol. Imma jidher ċar li mhux il-Knisja Kattolika biss huwa l-uniku vuċi li qed tiġieled kontra l-abort, mhux Malta biss imma fid-dinja kollha wkoll. Naħseb li hemm ħafna ħna li naqdu f'kor konservattiv li jixtiequ li ċertu ideali jibqgħu preservati u fosthom huwa li jkollhom soċjetajiet li ma jkunx hemm ikun hemm l-abort u kif qed tgħid inti dawn li namu mhix interament reliġjużi. Ma nużax il-kelma konservattiv. Għalfejn beżakom il-kelma konservattiv kon naf li se jgħid li hekk. Estra vera. Jien ma nsib assolutament jiena essenzjalment kelma konservattiv. Jien naħseb li kien ħafna imma mhux il-konservattiv it-tajjeb iżhom affarijiet li tajjeb inżommu. Sewa, hemm konservattivi, hemm bħal hemm liberali ħżiena u konservattiva. Le, inti riformist, imma konservattivi, hemm konservattiv tannik li speċi dajżhom kollox għax dejjem hekk għamilna tradizzjoni. Però hemm ċertu veritajiet, hemm ċertu utilità f'ċertu ħsibijiet antiki, ilhom jidwu magħna, they stood this test of time, fosthom ħafna minnhom ġejjin mill-ħsieb ġudeo-kristjan li daw tajjeb nippreservaw. Mhux kollox, imma li naf li jekk naqbad il-mara taqlibi li nħaġġara mhux li tajba li dik le. Imma hemm ċertu affarijiet li tajjeb
li nżommhom nreġġaw lura ħsieb tagħna biex ngħidu ma għalfejn żammenja. U tajjeb mela niskrutizzaw, u tajjeb narbluha, u tajjeb ngħidu nqogħdu nqisuha u niddibattuha. Però hemm ċertu element konservattiv li Alla ħares m'għandniex. Li ma konservajniex li id-dinjità tal-bniedem, pereżempju, id-dinjità tal-individwu, li ma konservajniex. Mhux konservajnija, żviluppajnija, ma kienx teżisti. Żviluppajnija u komplejna nikkonservawha tul iż-żminijiet. Imma kien hemm żmien fejn kien hemm attakk kbir minn xelluk estrem fejn għalek le l-individwu, king, le ħallik mill-individwu. Is-soċjetà l-ewwel u dak kien żball u l-konsegwenza kienet Stalin, Mao, eċetera, eċetera. Fil-verità huwa l-preservazzjoni dik iż-żifna bej bniedem li huwa parti minn kollettiv u parti mill-individwu, però jien naħseb li fl-aħħar mill-aħħar hija sovranità tal-individwu li għandha terbaħ. U dik hija antika ħafna li tmur lura ġifieri għal imaġo Dio kif tgħidu antom the image of God. Li hija idea li imnalla konservajnija. Ġifieri hemm ċertu konservattivizmu li jiena favorih, hemm ċertu liberalizmu li jiena favorih, ma turtani naqra. Di anka l-aħħar darba kont qed nitkellem ma' Mary Louise Collier Preka. Waħtela għandek l-istanz konservativa. Le, tgħidlix konservativa. Le, l-istanz konservativa mhijiex ħażina. Hemm konnotazzjonijiet ġibnija kelma maħmuġa politika. Għalfej, u naħseb li parti minna dik il-ħtija ġviri ġora l-Knisja. Ġviri, il-Knisja għal-żmien twil kienet rappreżentattiva ta' ħafna ħsibijiet li huma konservattivi, li huma tradizzjonali. Ġara, bizmim dejna niskopru sma, da għannaw nis fil-Knisja li jipritkaw il-faqar u senjuri li jenna f'presbidi tal-istupru ta' tfal, ġara l-interdetta u Malta. U li ġara, il-nies li huma, jew l-entità li kienet rappreżentattiva tal-konservattivizmu fil-pajjiżna ħadet daqqa reputazzjonali daqxix. U b'konsegwenza, flok ħadita biss l-entità ħadida wkoll il-valuri intrinsiċi u li naħseb importanti li kienet qed tħares tipproteġi tippreserva tul iż-żminijiet, eċetera, eċetera. Meta fil-verità mhux il-prinċipji kienu imnejka imma l-istruttura kif issawret tul iż-żminijiet l-affarijiet kollha li għadna f'dawn l-erba' sigħat u nofs podcast insomma. Ekku, fil-kelma konservazzjoni. Imma, tajjeb, jien naqbel ma' fatt li ma nistax nbidlu nkollu kollox u naġu nibdew mill-bidu, għax naġu namlu l-istess bali. Mhux hekk, eżatt. Fuq dak il-prinċipju naqbel miegħek għaliex importanti, imma importanti ħafna li nitgħallmu mill-passat u nkunu kapaċi illi ma neħlux mal-passat. Ovvjament ma naħlux miegħu għaliex dejjem hekk għamilna. Dik hija il-Papa kważi kull ġimgħa jgħidha di, ma nagħmlux ta' fejta ġejjem hekk għamilna. Il-Papa ħafna kontra sa ċerti punt din ir-realtà anka klerikalizmu, ħafna għax għal-fatt illi nimxu fuq dan il-livell biss. Imma tajjeb li nitalmu u li nitalmu u nikbru u nibqgħu mexjin il qudiem. Ma jistax tħares lura biex tmur lura, tħares lura biex titgħallem, mhux biex tmur lura. Dek tħares lura ftit momenti bqija dejjem il-qudiem titħares. Allura, waħelt maħħa dik il-kelma manka jiena minħabba din dal-prinċipju. Li daw il-konnotazzjonijiet. Mela isma' ħanaddu issa għal ħafna mistoqsijiet, għatfad għal ħafna mistoqsijiet, bro. Tal-patruni li għandhom għatta mistoqsijiet li Julian ġabar sabiex jiena inkun nista' nistaqsik. Il-patruni nistaqsu miġġubba mis-sourdough tal-Maple li għal-għażla tiegħi meta nġu għal-ħobs għal-raġunijiet li kemm il-darba spjegajtilkom, l-OGI, ġifieri ma tintafax, u m'għandekx l-spike tal-insulina apparti li kif naqbad nekol sourdough m'għandix il-fakultà li nieqaf it-tentazzjoni biex nżommu mat-tema tal-lum hija kbira wisq. Però anka Kristu xtaqna naqsmu l-ħobs miegħu, jiġifieri għad-darba li mis nġibu kolna qambit. Vansel jistaqsi. Temmen li s-sagrifiċċju u l-kontroll tar-rejba għandha valur għall-imħabba u l-ġudizzju li jagħti Alla lill-bniedem mela. Vansel. Naf ħafna vansel li oħra xi kien hemm. Vansel hemm xi akademiku għallu. Jiġi minnek? Mil-bot.
Sagrifiċċju u l-kontroll tar-reba. Vansa li tħol waħda ġew. Tħol waħda sma'. Għax sagrifiċċju u kontroll tar-reba, mela U kontroll tar-reba għandha valur. Fuq il-ġudizzju li Alla jagħti lill-bniedem. Nixtiequ li il-fader iwieġeb din il-mistoqsija bl-aktar mod li jissodisfak. Għal daqstanza nitolbok li it-tina, ħantik il-ħin biex it-tina naqra iktar spiega ta' Ġuri li r-reba u sagrifiċċju jbiddel il-mod kif Alla jġudika jew Alla jħobb il-bniedem? Li, il-Knisja tatina dil-image li inti tittamel is-sagrifiċċju. Nsammu randan, nsammu li inti titċaħħat minn ċertu affarijiet u r-reba, ġifieri inti li tkun reb jekk inti tixtieq tmur għal xogħol li kollok pagi iktar. Dik hija forma ta' reba. Issa jekk inti għandek kontroll fuqha qed taffettwa il-valur għall-imħabba u l-ġudizzju li jagħti Alla. Aħna Alla ħajtina l-ġudizzju skont il-Knisja. Jekk inti tikkontrolla dawk qed tiġi in the good books li Alla ħajtik ġudizzju aħjar? Fil-bidu tkun qed niddiskutu jiena laqas dan ħanuża kelmek akkużani illi jiena ma naħseb li Alla ma jkastigax jew ma jġudikax. U għal aktar minn darba fil-fatt inti temmen li Alla ma jġudikax. Jiena nemmen li Alla kapaċi salvani. Jiena nemmen li Alla kapaċi jħlisni, li kapaċi jfejjaqni. Ma murx fuq il-kunċett ta' ġudizzju, jiena nemmen żgur li Alla jixini r-reba tiegħi u jixinu l-difett tiegħi u x'il-problema kbira tiegħi li għandi u d-dnub tiegħi li għandi Alla jħobbni. U ebda ħaġa li nagħmel jien ma ħadbiddel għatta l-ewwel ma ħadbiddel l-imħabba Alla lija. Il-mod kif ħares lejja Alla. Xejn mill-li nagħmel jien ma jitrasforma ma jbiddel xi mod il-mod kif Alla jħobbni u jħares lejja. Issa, jekk jiena imma fil-realtà tal-ħajja tiegħi eċetera għax-xaqta u għax-xaqta bl-ikraħ u bqajtem, għax m'għandix problema l-ewwel għatlu ma importax m'għandix problema li inti għamilt ċuċati meta kont żgħir. Imma jekk li inti bqajtem, hemmhekk il-problema bqajtem. Ma ħallejx dik ir-realtà jieħdok xi mkien ieħor. Jiena nemmen żgur li Alla xorta jieħdok xi mkien ieħor. Issa bħalissa qed titkellem u ngħid jieħdok xi mkien meta? Wara din id-dinja kif? M'għandix li x'kien idea. Imma nemmen bisħieħ li l-affarijiet ma jifqux mal-mewt jekk aħna għandna eternità ma' Alla, jekk għandna eternità, jekk teżisti ħajja eterna u nemmen li teżisti ħajja eterna, Alla għandu l-mod ta' kif lili se jirbaħni, se joħodni x'imkien ieħor. Se ħalli din l-imħabba li għandu għalija twassalni biex jiena nċedi għalija. Anzi biex ninduna li l-loġieħ li jena għandi huwa nuqqas ta' mħabba ta' Alla. U allura I will crave for it, mhux perswadi l-Alla fl-aħħar iċedi li jien irid inċedi għal dak li Alla qed jitini. U Alla qed jitini xi ħaġa li hija l-milja tal-eżistenza tiegħi, il-milja tas-sabiħ tal-fejn jeżisti. Allura hemmhekk irid joħodni u nemmen li hemmhekk ħajjoħodni. Allura jien nista' nibqa' ngħix ħajja egoista, tifhem l-ansjetà li tqabbad il-ċertu nies li qed jisimgħu fis-sens li jistgħu jestrapolaw minn dak li għadt intu huwa li jien nista' nibqa' ngħix ħajja egoista li tissodisfa lili u lili biss. Għax forsi jiena msawwar li qas għandi bżonn isu dak il-kuntatt soċjali jew minn għalija. Ngħix din il-ħajja fej naqlib għal-mara neħu drogi, whatever, nakwista l-flus mod il-leċitu. Narċisizmu assolut. Eżatt, narċisizmu assolut, ġiri nista' ngħix ħajja ta' narċisizmu, l-apoġew tal-narċisizmu, ma jimpurtax għax imbagħad ħammut, imbagħad hemmhekk jista' jibda l-proċess tat-tisfija li jista' jkun li m'hemmx, ġifieri jista' jkun li jiena ta' narċisist inkun erbaħt kważi darbtejx għax jekk m'hemm xejn. U inti qed tikkonkludi li l-narċisist huwa kuntent. Jiena ma nafx jien ma ngħix fil-moħħ tan-narċisist. Anyone, ġifieri mhux narċisist biss. Anyone
illi mhux qed jgħix il-ħajja tiegħu sħiħa umana, tibati ta'. Anke qed tisraq u anke qed taħseb li akkustajt il-flus kollu, anke qed tissudisfa r-rabja l għandek qed minn ma tobot. Hemm xi ħaġa li iktar profonda minn hekk dik li hija l-ħajja umana. U għalhekk għandna rċejtaw l-ewwel jiena aħjar minnek u jiena għaliex jiena qed nagħżel din it-tip ta' ħajja għaliex li għasipoġġijak nħossni nkun egoistu kol. Jien qed nażel dan il-tip ta' ħajja u din għaliex hemm qed tini tant libertà illi tagħmilni kontent. Jien kulħadd ikun kontent, ovvjament, dik din prova nagħmel għalhekk nipritka, għalhekk ngħin it-tfal l-iskola spiritual direction nagħti ħafna spiritual direction ħafna nies differenti. Ir-raġuni hija għaliex jien nixtieq li xi ħadd f'din id-dinja jkun kontent u jasal biex jgħix kontentizza u f'libertà. Imma meta inti tissudisfa l-egoizmu tiegħek, issa fuq liema livell tissudisfah, m'intix kontenta. Jien ftit ieħor sajna għandi grupp ta' żgħażagħ u nies mhux żgħażagħ biss darba sejrin il-Filippini, sejrin nagħmlu mużika, kull darba li nieħu żgħażagħ mmorru missjoni u nagħmlu esperjenza missjonarju ta' xi xahar. Dejjem jiġu lura wieħed kien miegħi ftit ilu l-Filippini meta morna l-aħħar hawnhekk. Dejjem niġu lura u jgħid jien ġejt biex nagħti, jien ħadd iktar milli tajt, x'ferħem tagħti milli tirċievi. Xaħat li huwa egoist, xaħat li jfittex lilu nnifsu, xaħat li għandna espressjoni sabiħa bil-Malti ħares biss lejn kortu. Mu jaqaf hemmhekk u ma jeżisti xejn iktar li fuq l-ċentru tal-univers. Mhux kuntenta. Jfittex li jrid, imma mhux kuntent, imma mhux. U allura jien nitħassru mhux ngħid iżzik dan xu li jagħmilha tajba hawn, u ħajjagħmilha tajba wara xu mbagħad ħajjar ġejsi bil-mħabba tal-Alla fl-aħħar ukoll. Le, mela, qed nifhimha u m'iniex ngħid li għandu jkun hemm xi xorta ta' era li isma' Daesh kif ritu, issa ħajmuru li qed ngħid huwa li dak il-bniedem kapaċi jitfixkel il-kontentezza mal-milja tal-aktar kilbiet bażiċi tiegħu. Sawa li kulħadd jaf x'inhuma. B'konsegwenza jgħaddi eżistenza fejn qed iweġġa' il-dejjem aktar nies. Imma il-messaġġ ħari lil dan il-bniedem huwa tinkwitax għax fl-aħħar xorta se jkun hemm Alla ħanin li ħerġa jtik ċans. Il-problema tiegħi mhijiex li da Alla forsi verti ċans ma. Il-problema hija li dan qed jiġi qed ninkoraġġuh biex iżomm li tip tanġiba li qed tweġġa' lin-nies. U naħseb li jekk hemm għan filosofiku wieħed li nista' ponta li bħala xaġa li jena filosofikament ċert dwaru, hija li għandna nfittxu li noħolqu soċjetajiet fejn hemm dejjem inqas sofferenza inutli. Ekku. Imma l-inċentiv għal dak fis-sens jista' jkun għandek raġun, bro. Imma għax mal-mistoqsija kienet differenti mill-fatt tal-jiena qed nagħmel xi ħaġa u billi qed nagħmel jiena mbagħad iweġġa' l-oħrajn, dik ma taħliġ imma hekk jiġri mbagħad fis-sens li jekk inkun rejb għax Alla fl-aħħar mill-aħħar se jaħfir li ġorta. Imma jien din dal-argument vera Naraħbazwi. Vera ma biex li namel xaħġa, għax mbagħad Alla jisolvi jew ħatma, jien nikul għalhekk ngħidlek Ġesu Kristu ġi biex jgħidilna. Ejxu bis-sens hawn. Jekk ibġaħat li jaf jgħix bis-sens kien Ġesu Kristu ta'. Jiena bl-istejja li għandna interessanti tal-fatta dejjem semmieħda. Ġesu jqum mill-imwiet. L-istejja waqt il-nieħ. U l-kobor ta' Alla, mux li n-naxilna namlu sagrifiċju jħor, biex għalx tilna Ġesu, jisu pali kullu Ġesu ġi biex jiġi sagrifikat, jisu kiet irrida ta' Alla li għana noqtluħ għalli salvana, that is a different concept. Ma laħġ dubinem, għax naġi namlu erba sijat oħra. Imma Ġesu ġi,
U għanna għamilna dak li nafu namlu. Fottajnieħ, itilnieħ, waqqafnieħ. U anka f'dak il-moment, ma waqaf xaħob. Anzi, l-ħaġa li jem, u għalli fuq salib jgħajt aħfrilhom ta' mux għet jifmu mux għet jiġri, aħfrilhom, so, għas il-til ta' għana, ma nafx għandek xedi għet tfisser daħħal musbar ġo l-polt stajdejk, xie tfisser t-tisliba l-iktar tortura kera li għat il-bnidem vinta, u għadna rnexxilu ntuħ dak, u dak il-moment, u f'dik il-realtà, xorta ma waqaf xaħobna. U għalija dak ifisser salvan, li xejn ma ħajwaqqaf lill-Alla milli jħobna. That is the salvation. He came to show us what he can do. What we could do, il-kapacità li kienet aħna salbuħ. Il-kapacità tiegħu u li mhux jiskużana biss, imma juża dik ir-realtà terribli u jitrasforma fl-isbaħ ħaġa li sta jagħmel għalina. Jurina li jibqa' jħobna. So, allura, ma ġesu jitkellem bis fuq hawn narġelaj, ġesu jitjajt eħx bis-sens f'din id-dinja wara nsolvulek il-problemi ma jimpurtax. Imma hawn eħx bis-sens hawnhekk. Il-problema hawn, problema huwa f'dan il-ġisem. Għax jiena naħseb li ma nistax kolli narċisizmu iktar meta m'għandix dal-ġisem. Naħseb li mbagħad nirraġuna meħlus minn ġisem li jġbidni lej ħafna affarijiet, naħseb li ma nibqax nafhem dak li qed nifhem issa. Għax dal-ġisem jillimitani u jimbuttani ximkien ieħor. Naħseb, filosofija tiegħi. Jiena toġobni l-filosofija li anka meta qed jiġru l-akbar inġustizzi fuq dak li probabbilment huwa figura li jirrappreżenta l-aqwa sura ta' bniedem, jiġri l-iktar ħaġa inġusta lill-aqwa bniedem qed tiġri, anka f'dak il-mument il-messaġġ poetiku huwa għandek tażel l-imħabba li jaf diffiċli easy said than done. Fantastic. Li mhux imbagħad speċta jirnexxieli naqqat il-ħolqa ma' oħra huwa għal-fatt li aħna qed jingħad li il-Kristjaneżmu l-Kristjanizmu huwa sors li aħna bih nużaw biex nirriorganizzaw is-soċjetà. Is-soċjetà blan li jkollna soċjetà dejjem aktar armonjuża b'inqas sofferenza. U Kristu qed jgħidilna li l-mod li nagħmlu da huwa permezz tal-imħabba. U semmek nista' naqbel miegħek u naħseb ħafna mill-xjenza li ħares lejha tikkonkludi li probabbilment dik hija verità. Li però mbagħad hemm speċa sfumatura oħra li qed insib id-diffikultà li hija l-isfumatura tal-ewwel. Li il-bniedem hemm uħud li sfortunatament għandhom bżonn xi xorta ta' inċentiv biex jikkoreġu emilhom. Sewwa. U forsi jista' jkun, qed nasal li qed inkellmek, li dak mhux l-irwol tal-Knisja. Forsi l-Knisja l-irwol tagħha huwa li tipritka l-imħabba. Id-deterrent għandu jiġi mill-liġi. U forsi, again, dak huwa iż-żwieġ, iż-żifna, il-bilanċ, il-jien, il-yang, l-aswed u l-abjad li konna qed nitħattu dwaru l-ewwel fejn għandek the law that Jesus did not come to abolish, and the way of Christ. And the Spirit. And the Spirit. And it's those two seemingly incongruent, but għawiet li jġibu ekwilibrju li jġibu fl-aħħar mill-aħħar soċjetà li tista' ikollha as-sofferenza u aktar armonija. I don't have any of that made any fucking sense. Għadin il-bot ħafna u baqalna ħafna biex baqalna ħafna ma nafx jek naslux li vera noħol u soċjetà fuq dak il-livell. Tara progress fis-soċjetà? Żgur, le nara progress. Aħna nqas slavaġ minn ta' qabilna, ħafna nqas slavaġ. Ekku. ħafna. U meta ngħidux x'jagħmlu naraw fuq Facebook jew fuq social media oħra, xem x'jagħmlu, mek x'jagħmlu. Messa qed naraw ftit li qed jiġu issa.
Il-ħafna li kien jiġri qabel ma ħadd ma jafu. Ekku. Ħafna ma kien ħafna. Bidem kien ħafna iktar salvaġġ kelma. Il-fatt li per eżempju sirna għandna aktar ħnina bħala speċi. Kemm tatribwih għal-fatt li għal 2000 sena l-iktar storja prevalenti fil-filosofija tagħna kienet l-istorja kristjana? Fej jidħlu affarijiet bħal rights, human rights, etc. u l-mok kif inħadmu fil-liġijiet daw internazzjonali. Iva, x'iktar talim sabiħ li għandha l-Knisja, it-talim soċjali, tal-ġustizzja, etc. Dak huwa kbir għax ħaġa li l-Knisja għamlet u għamlet ħafna drittijiet qawwija, ġifieri hemmhekk hija fejn l-Knisja għandek tinżala vera bil-kappell u taħxar xarek kemm għalfejn. Imma mbagħad hemm ħafna affarijiet li ma nafx jekk nassoċjax għall-Knisja, nassoċjahom anke għall-psikoloġija, għax il-psikoloġija oritna għalmitna u kixfitilna realtajiet li qatt ma konna narawhom fuq dak il-livell u qatt ma allura plus li għandna ħafna tools illum biex l-affarijiet inradbuhom fil-qalb tagħna, l-qalb jibsa tal-ġebel, rattaba. Naħseb li għanna ħafna, imma Kristjanizmu żgur li lab ħafna parti, żgur lab ħafna. Imma mhux biss, għax l-lum il-ġurnata at least. Mela, apart il-problemi, da Vansel tistaqsi wkoll, mela, apart il-problemi u realtajiet tal-ħajja, it-talb wassal il-bniedem biex isib l-aqwa verżjoni tiegħu nnifsu? Iva, that is a very good way of asking. Għaliex dak li għamel it-talb. Aħna ma nafux nitolbu, aħna nafu nittalbu. I'm sorry, that's not prayer. Talb m'għandux jaqsam ma tittalab. Le, imma talb huwa tidħol fil-preżenza tiegħek innifsek l-ewwel taraf li tiltaqa' miegħek innifsek u hemmhekk fik innifsek tiltaqa' magħha. Jekk jiena xilek tagħmel dan, allura tkun qed titlob bis-sens u bis-serjetà. U dik hija eżattament x'qed tgħid inti hawnhekk, vera l-ssib l-aqwa verżjoni tiegħek innifsek propju għax jiena bejt insemmi ta' self-awareness, etc. You get self-awareness only meta inti tidħol f'dan it-tip ta' ħsieb ta' esperjenza li sejħilha talb u llum il-ġurnata nsejħu mindfulness u ħafna kliem ieħor. Which is very close. Ġifieri għax inti għedt li t-talb isir mingħajr kliem. Ġifieri it-talb huwa meditazzjoni. Meditazzjoni huwa l-livell l-iktar livell mhux l-iktar, livell baxx ta' mindfulness. Baxx. Sewwa. So aħna nitkellmu fuq meditazzjoni u mbagħad nitkellmu fuq kontemplazzjoni. U differenza ta' kontemplazzjoni hija li inti mhux sempliċement tirraġuna fuq dak li qed taħseb u fuq dak li qed tesperjenza, eċetera. Dak huwa meditazzjoni. Timmedita tieqaf u taġġix xtaqbad tajtem targumenta u tifhem u tarbel ħafna affarijiet. Imma mbagħad tasal fuq il-livell fejn you're lost. You're just lost in love. You're just lost in God's presence. U temmen jew ma temmenx falla meta tasal biex tagħmel dik. Issa jinġili naqbad iżgħażagħ noqgħodhom miegħi qabdu ġebla marru f'rdum qabad ġebla. Tiġġudika jiġdil ġebla ħalli tkellmek. Bis-serjetà. Jagħmlu li bis-serjetà. Marru għandek nofsija. Mur, ħalli il-ġebla tkellmek. Kellmek ġebla. Inti mur wara il-ġebla x'qed tgħidlek. Mbagħad jiġu bidejat inkredibbli, qatt ma ħsib dan il-livell. Because you went into a new way of thinking. U dak huwa kontemplazzjoni. Meta tmur fi new way of thinking, tiskopri lek innifsek fuq livell ieħor. Bħal meta inti tħares lejn xi ħaġa minn din naħa tmur tħares dejjem minn naħa l-oħra. Tara xi ħaġa iktar globali. Xejn faċli insomma nispjega b'ħafna mod ġenerali ħafna u fast. Interament nirrakkomanda ġifieri da xorta ta' momenti ta' silenzju fej. Kollu, nimur fuq radio, eccetera, ġimma tajnilu kon fuq radio għad najt, please, beda titolbu, please, tużawx klim. Bibdew, tużawx klim. Ġanam, tfajdu li, għallu għaxej jizisti għalla biex uqtek, tħares leħx għamil. You read to relate in love. Jena ma tkalli tfajla, u nibdala għal ġimatej ma tfajla, mbaċ, u najt, u
niprofa n-impressjonaw, niprofa najta fajt zbieħ fuq, eccetera. Wara xarajn 3-4 kull jum toħroġ. Passiġġaw il-xat minn Marsa sa taħt il-Furjana. Ma tajċ kelma. Oh, għax kelma basta għada fidejja. Dak li qed ngħid. Għandi dis-sitwazzjoni mal-mara. Jina bil-lejl mur nintafa fuq it-tarazzin, unpoġġi bil-qeda, u għandi l-unika nofsijek li jina wahdi u ma nisma xej. U toħroġ il-mara ħdejja. Missa saret, ngħidilha tista' toqgħotaw? Anzi nħu gost jekk toqgħotaw. Imma tajċ kelma. Li għal-mara mill-ħamrum b'ħafna entuzjazmu hija ġifieri impossibilità. Glorjuża. Meta tistudja l-istorja tal-Knisja, titlef il-kredibilità fl-organizzazzjoni, dik mistoqsija, jew hija stqarrija tiegħek. X'jista' jwassal lin-nies li tbedu mill-Knisja jersqu aktar lejn Alla? Emmen falla. Mux fija. Jiena ma nirrepreżentax lill-Alla b'mod sħiħ u b'mod ċar. Ma nirrepreżentax b'mod ċar. Nittama li l-lum nirrepreżentax iktar ċar minn 10 snin ilu, minn il-ġimatjana 36 sena nqaddes, ġiri minn twil. Nirrepreżenta ħafna ħajja mill-ewwel fil-bidu tal-mixja tiegħi. Imma għadni ma nirrepreżentax b'mod sħiħ, żgur għadni l-bot. Allura tamminx fija, u tamminx fil-mod tiegħi biss ta' kif nara l-Alla. Għas fil-mod ta' Knisja li mxiet, ovvjament bħala organizzazzjoni oħra, għalhekk jiena nikritika l-Knisja bħala reliġjon, imma bħala komunità ma nikkritikajiex. Jiena Ġesu ġie joħloq komunità, imma mhux xi ħaġa organizzata. Allura naqbel miegħek għall-kelma organizzazzjoni, kull darba kull ħaġa tiġi organizzata, tiġi mfottuta. F'xi mod, dejjem hekk ġara u hekk ħajbqa' jiġri. Sakemm qed nippruvaw norganizzaw, tfisser ħan nikkontrollaw u nagħmlu ċuċati għaliex joħroġ iktar l-egoizmu tagħna u n-narċisizmu tagħna wkoll. Però allura ngħidlek aċċetta, Ġesu għal maħalwa fuq hekk, għal isma' dak li jgħidu tagħmlux bħalhom. Għasab kien ġiġar viċin ħafna għal-risposta li għandek bżon tisma' li hemm ħafna affarijiet sbieħ. Il-Knisja mxijiet u għam talmet ħafna affarijiet, u tajt ħafna affarijiet sbieħ. Mhux dejjem. U mhux kollox, żgur. Fl-istorja speċjalment, għax kienet għaddejja minn żminijiet bħal kulħadd fl-injoranza li kellna psikoloġika, ignoranza oħra, naf xi ħadd li huwa xjentist kbir, għana nixtozzjaħ ma' xitan u naqtluħ u ma nafx l-għamlulu, ġiri, ħraqna ħafna sħaħar, għax id-deċinjom huwa sħaħar, ma trafik probablement kienu naqra iktar nis intelligenti. Ġiri, hemm ħafna inkwisizzjoni, għultu bħal-ħars ta' jideda. Inkwisizzjoni u ċellek ta' jidin, Marija. Kemm xkonna qed nifhmu. Kontroll assolut. Il-fat li l-organizzazzjoni tilfeddaq kredibilità u forsi marek nista' nżewweġ again minħabba li l-organizzazzjoni titlef il-kredibilità dak li tirrappreżenta jitlef ukoll il-kredibilità. Fil-fatt 140 sena ilu Nietzsche kien kiteb il-famuża frażi ta' God is dead. Li kienet imnebħa mill-fat li d-dinja naturali m'għadix id-dinja tal-monopolju tal-Knisja, ma semmi xjenzati, il-moralità fil-Knisja qed nistaqsu ħafna dwar għax din oppressati xjentisti kif qed tajt intu, eċetera. U Nietzsche kien għamel tbassira, kien wissina, isma' God is dead u jiena għatiju. Imma l-adar once God dies, vacuum. U dan il-vacuum issa ħajkollna nimluħ b'xi setta valuri u morali ġodda li u għacċertana u kellu raġun, ħajwaslu għal ħafna multikolt katastrofis. U fil-fatt ftit wara Nietzsche l-ewwel gwerra dinija, tieni gwerra dinija, l-Vjetnam, Hiroshima. Mibdija mill-insara, it-tieni gwerra dinija ukoll mibdija mill-insara.
Jien naħseb li Kienu sara, mux mill-knisja ta' Ma naħseb għandek hemm ixu ta' probabilità naħseb jien li speċa tant kien hemm min sara fid-dinja. Il-probabilità li ħajkunu l-insara li ħajbdew mux għax huma nisra, ma kienu sara. Mux qed nipprova niddefendi biex tal dak li m'għandix xi vested interest. Anzi naħseb illi fil-każ ta' pereżempju t-tieni gwerra dinjija, inti kellek reliġjon ġdida li kienet isma' ejja naqdu dir-razza Arjana li din hija razza superjuri. Fil-vakum li ħalla l-Kristjaneżmu fil-Ġermanja. Il-fatt li s-soċjetà tneħħiela dan il-nukleo morali li kollha konna nħarsu lejh u l-konsekwenza kienet li daw il-komunitajiet u s-soċjetajiet bejgħu jiru ma' kollhom kien u jfittxu ma' setta morali u x'ismu kollu biex jikkogolaw madwarhom. Taħseb li għadna qed inħossu il-konsegwenzi tal-fatt li l-Alla Kristjan madux daqshekk ċentrali fit-tiswir tal-moralità tagħna bħala individwi. Interessanti kemm inti tinteressak u kemm inti tinfasizza il-morali bħala l-morali iktar ħaġa importanti. Jiena ma nagħmilix. Sempliċement nsammija biex ngħidlek kif tħares lejha jiena. Ma nħares lejn moralità bħal iktar ħaġa importanti. Interessani li ngħixu f'dinja fejn iktar hemm ġustizzja u fejn l-affarijiet hemm inqas. Imma fir-realtà turini għalmitni l-istorja tal-umanità tallimna li ma naslu qatt x'imkien fejn ħanenħelsu totalment. Nipprovaw nirrenġaw, provajna u ġarrenġajna ħafna, ġaqgħet ngħidu soċjetà ħafna aħjar. Imma fl-istess ħin jien jiġu ħafna tfal lej il-Form 3, Form 4, qabel kienu Form 5 biss jew wara jispiċċaw mill-iskola. Illum il-ġurnata daħħa sentej tlieta wara l-Covid ukoll u qabel ta' jiġi jgħid Form 3, dis-sena anke wieħed Form 1 ġie għalli ma nix nemmen falla, ma nemmix falla. U ma nafx jistennew minni. Jiena reazzjoni tiegħi ngħidu tajjeb. Bat fixklu miskin, għax jistgħu ma tarax, tajjeb. Ġerment ngħidu l-omara, jekk inti tibqa' tgħidli li ser tibqa' tfittex. Hemm il-vojt. Jekk itneħħejt xi ħaġa li hija jiena nħares lejn il-bniedem kemm l-umanità. Bħala bniedem huwa spiritwali. Jgħix f'dal-ġisem. But the essence is spiritual, not biological biss. Anzi, mhux biological. Palissa qed ngħixu f'dal-ġisem, imma aħna spirituali, deep down spiritual. We don't try to become spiritual, we are already spiritual. Allura tfittex, meta tfittex dak li jissodisfak spiritualment jew internament għajdel għal trid. Mhux biologikament. Biologikament tissodisfa billi torqod naqra tistrieħ ta' tajja u bdek il-ġuħ tixrob, tiekol u taqbdek tixrob. Imma spiritualment ħatmut tfittex u tibqa' tfittex. Jekk twedni li ħatibqa' tfittex jien m'għandix problema. Assolutament m'għandix problema. U raġuni m'għandix problema għax inti l-Alla sejjaħlu blima l-istra jisem trid għax at the end you're going to look for God. So tista' tgħidli power, tista' tgħidli qawwa u Big Bang u ma nafx xi imma jien nemmen li inti se tfittex dak li se jissodisfak internament, jissodisfak fuq fil-vera essenza tiegħek. U jekk ibqa' tfittex biex tissodisfa lilek disfek fuq dal-livell, jien naf żgur li se tasal għand dak li jiena nsejjaħlu għallu inti sejjaħlu li żik trid. Imma ħa tasal għal hemmhekk. And the way how to you arrive, knisja jew bil-fors il-Kattoliċiżmu jew bil-fors il-Quddies jew bil-fors ma mhux importanti. Imma naf żgur, imma bqa' fittex. Ti għafx tfittex. Jekk ħad għaf tfittex, u diskoljum, waqfu l-fitxu, għax minna li għamlu sabu kollox. Naħseb li huwa fattibli li taqaf tfittex, fis-sens li naħseb li kif nifhem il-psikoloġija tan-nisien u jien disclaimer, ma studjaj psikoloġija, li inti dejjem xorta ħajkollok xi xorta ta' Godhead f'ħajtek li huwa il-punt ta' riferiment ta' dak li inti tagħti l-aktar importanza għaliha. U l-esperjenza reliġjuża bħala bniedem
ma nistax nifhem kif tista' taħrab minna fir-realtà. Anka jekk ġifieri m'hemmx għalfejn tkun xi ħaġa Reliġjuża jew spiritwali? Reliġjuża. Ġifieri għalija naf il-Bolxevik li kien jingħaqad ma' qatt ta' Russi oħrajn fil-Pjazza l-Ħamra u jħares lejn Stalin u jirreverih u ma jistaqx xejn dwaru. Dik hija esperjenza reliġjuża. U il-komuniżmu huwa il-kodiċi li aħna l-koll qed ninvestu fih u qed naċċettaw bħala l-mod li ħaninteraġixxu ma' xulxin. Jiġri f'dak il-każ il-komuniżmu jkun il-post tal-esperjenza reliġjuża kristjana Alla kif qed niddiskutu jiena u inti. U di saret issir ħafna ġifieri llum il-ġurnata jien inħoss li f'dinja konsumerista dak li huwa aktar importanti mhux għal kulħadd ma mhux qed nidal ġeneralizzawhom id-dinja fit-tarf. Imma ħafna nies huwa il-flus. Li l-ewwel u qabel kollox l-aqwel nasal flus issa kif nasal għalihom dal-flus mhux importanti għax għandi referenza għal flus li tisbo il-valur tal-onestà, il-valur tal-altruizmu, eċetera, eċetera. Ġifieri jien naħseb li l-esperjenza reliġjuża hija dik li inti tiddeċiedi jew inti stess jew is-soċjetà tgħinek tiddeċiedi Alla x'inhu. U inti taqdi dak li huwa mistenni minn dak li inti ddeċidejt ħatqis Alla. Jina, ma tippreokkupanix, vera ma tippreokkupanix saret il-ħaġa kien hemm żmien kont iżgħar. Imma llum jiena konvint li kull minnu rilassat inti bro, jiena stressjat. Kull minnu nisrani għandu Alla fals f'moħħu. Qed ngħid nisrani apposta biex ngħid ma aħna nsara aħna aħjar mill-oħrajn għax aħna jiena kattoliku jiena assista. Jiena nemmen li l-idea li għandi ta' Alla hija falsa. Jiena nemmen li jiena għaxt f'ħafna pajjiżi bħal Pakistan pereżempju, tmur hemmhekk dinja oħra, togħol minn dinja mbagħad fl-80s, l-għadha b'mod 85 u l-Marija kienet. Illum il-ġurnata tara ħafna ribtana, tara ħafna imma dok iż-żmien. Culture shock tal-ostra kienet tkun, ta' vera. Jina sebna ta' morru l-ġenna, jew morru qudiem Alla, we will have a culture shock. Għaliex ħan indunaw li dak li kelli f'moħħi m'għandu x'jaqsam xejn ma dak li huwa Alla. Tiġi tgħidli l-ewwel mistoqsija tiegħek kienet id-natura tal-Alla x'inhi. Natura tal-Alla x'inhi. Jiena ħoss li weġibtieli. Vera. Imma mhux natura. Inti anzi b'ċertezza li Alla huwa l-imħabba. Ekku, ma u Alla huwa l-ħniena u mbagħad minnhom ma sejtek bżejjed biha. Fuq it-toma fuq it-tekin, toma tal-custard apple. Għalfejn taħseb li mill-esperjenza li tista' tiddeduċi tal-Pakistan, għalfejn taħseb li dik hija soċjetà li hemm daqstant sofferenza fiha? Il-Pakistan? Għalfej taħseb li għatem dak il-faqar kollu jisu ħafna inġustizja. Sempliċement hemm ħafna egoizmu. Il-Pakistan 85% tilkom huwa fqar. 15% ebda senior f'Malta ma jibda. Għara tfal tagħhom morru l-inkitarra skola u jerġgħu jiġu fil-vakanzi. Għalfejn is-soċjetà tagħhom hija organizzata b'dak il-mod. Liema pajjiż ta' tielet dinja mhux hekk. Alla kollha hekk. L-impressjonani kien Rwanda għaliex wara l-ġenoċidju li għaddew minnu 30 sen ilu, se naħseb 30 x'hekk jiġi. 30 sen ilu talmu. Dan l-uku pajjiż li naf li tgħallem minn l-iżbal. Daw jiġbru tfal u jirrakkuntawlhom jeqtel tisiju tiegħek. Jien għamiltek, għara ma tagħmilx l-iżbal li għamilt jiena, aħna konna ġejna kontrollati mill-Belġjani għax aħna l-Ewropej fottejna ħafna affarijiet. Imma they do it. Per eżempju, hemmhekk tara realtà. Għatem in-nies li qatluk. Tisa għamel titfal kulħadd qatel. Titfal kulħadd il-ħabs. Il-dawk il-kbarnet tefgħu mill-Belġjum u ġew għax il-Belġjani vera kienu jmexxu hemmhekk, eċetera. Imma il-Belġjani ġelduhom. Ħafna. Daħlulhom xi ħaġa li kienet intensew għad-differenza bejn il-Ħittus u t-Tutsi. U ġelduhom u bew jiddeċidu li mod Tutsi ma kunux jafu kif u ddeċidew bil-sajs tal-imnieħer.
Kredibli. Ma insomma, però dawn tmur hemmhekk u tara pereżempju tgħaddej u tara 20 raġel libes l-orange qed jaħdem fit-triq. Dawn morru d-dar imma bħala punishment flok il-ħabs jagħmlu servizzi lill-komunità. Daw darba fix-xahar kulħadd jara xi ħaġa jmur jagħmilha għall-pajjiż. Pereżempju tila r-Rabat u nduna li biss-ċita li għamlet u ħajt tas-sejjieħ. Mela nhar is-sibt nitlgħu u nirraġġa l-ħajt tas-sejjieħ. Dawk nhar ta' ġimgħa li interessanti. Nhar ta' ġimgħa, kull nhar ta' ġimgħa inti mħallas sa tlieta. Imma tieqa' fix-xogħol fl-nofsinhar. X'tagħmel? Sports. Sports. Rwanda. Kif taf daqsek fuq il-Rwanda? Għax, mort ftit hemm esperjenza. Inkredibili. Tħalt, mort bil-kitarra, bil-plastik, mdawar xamiltu l-airport minnu, xam kellix bdejt nibsa li kisrujieli. Allura, dawarta bil-plastik, tħalt ġew jiġru fuqi. Tara mandi xej, ta' fil-korsa, immaġina xi droga, xaġek. La, għallu li ħaħa. Tawni mqas daqsix, għatta l-plastik. Biex jaraw xandi ġewa. Għattajt il-plastik, għattajt il-ċinga u koll, bil-plastik. U għara, għaddu l-plastik, għatli, no plastic in Rwanda. No plastic in Rwanda. Menx tazzi tal-plastik, menx xejn. Rwanda. Vera marx, naf. It's the safest place in Africa. Istra. L-Ingilterra kif jippreżentawa. Take your children. Maybe I will. Interessanti. Vera interessanti. Ma, Impressionatni, vera impressionatni. Anonimu jistaqsi, taħseb li il-raġel kien u intimidat minn mara għaxi għanda l-abilta li toħlu ħajja. Ma dik tiseħ loaded question, ma nafx ekku xaħat minn kojem barra li tistaqsija. L-implikazzjoni hija li il-raġel u intimidat minn mara. Il-precept huwa żgur li hekk. Żgur li hemm irġiel li huma intimidati minn nisa. Ma you can't take it as a general leħel. L-irġiel huma intimidati minn nisa. Imma nisa aħna fis-soċjetà, fis-storja tal-umanità, aħna speċjalment il-bojot, ma mhux biss. Imma kodna ħarsu l-isfel kontrollaw il-mara kienet second grade u ħafna fajtu għatem pajjiż li għadhom li mhux bojot li għadhom. Imma fejn taf tkun il-mara u fejn taf tas-support u tidħol għalija l-mara u fejn taf aħna qasbis nitlu. Sens biss ta' twellet li ġajja xi ħaġa. Hija esperjenza illi ma nimmaġinawix. Ħadd minna l-irġilet, tissugraw x'tajtu li iva. Le, la darba tara. Le, l-esperienza tiegħi li nara t-tifla tiegħi titwielet kienet xi ħaġa. Li rajt film u tlaqt il-barra. Rajt film? Il-film kien juru apposta biex. Huma ma jtux dawk, nasib ma nafx ikux l-epiduril, insomma l-gas biex tirrelassa l-mara, x'imbeda jdawar wiċċu l-kirurgu, tiħlili. Unti u l-allura. Għax kienet full on, man, kienet vera esperjenza full on. Mela, allura r-raġel tkun ikollu dominanza fuq kemm il-mara u kemm il-ħajja il-mara toħlo u kif għandha toħlo. So, għale, weġiba inti xkun għan weġiba jenum. Ir-raġel ikollu dominanza fuq kemm il-mara u kemm il-ħajja li l-mara toħlo. U kif għandha toħloqa. Qed kemm fuq abort hawnhekk, forsi. Ħabba fekk, forsi ħarġet il-mistoqsija. Kemm il-ħajja li l-mara toħlo. Allura r-raġel ikollu, jista' jkun l-inferenza hija l-abort. Ma nafx jekk illum il-ġurnata il-mara tħallix ir-raġel jew missier it-tifel jiddominaw fuqha, imma iktar naħseb li l-women's right bħalissa tant kiber li probabli le ma naħsibx li għada hemmhekk dik teżisti wisq. Naħseb il-mara tiddeċidejna, din ġismu niddeċidijena, inti x'għandek x'taqsa. Inti ħadd pjaċir tlaqlem. And it stops there. Ma nafx jekk hux qed nitkellmu fuq hekk, imma ma nafx. Jendi l-idea ta' dominanza tal-irġiel fuq in-nies. Look, soċjalment perswas li kienet tiġri, però jiena imnissel minn qatt ta' nisa li kellhom xebba saħħa. Tipo Nanna Ġejni
kienet tintimida l-irġiel, ġviri kon nara meta kien ikollhom xi jgħidu fuq biex taf inti ġirien u hekk. Kienet l-unika waħda ħdejja bib magħha kellha raġel ħdejja li kien bipolar. Nicest guy meta jkun sew, stabli, imma meta ma jkunx stabli ikun tal-waħx. U inserta dan Nino kien raġel kbir, darba qabad tank tal-gas mill-kerreja tefa' l-isfel fuq karozza. Ġifieri kien b'saħħtu u kien l-unika persuna li kienet tgħidlu Nin! Dazek! Kienet nanti, u kien Alla jiġi ftiha, u kienet gerġu. Allora li kienet hija vera diffiċli. Mbagħad għandi ommi spjegajtilek għandi oħti direttriċi għandna dajjaf Alla Stalin wara kamera. Aħna konna nistudja konna 30 fil-konvent. U minn 30 darba għadna bil-qedu, għadna min jiddeċidi d-dar. Il-mamija u d-dadi. Nejn bis għallu d-dadi. Mux hekk, man. Nejn bis. Ġviri, ma naħsibx vera li jem dominanza u assoluta rġiel. Naħseb li jem dominanza. Malta, speċjalment Malta. L-Italja, dawle. Il-Mediterran. U naħseb li dik hija verità, naħseb anke titkellem ma naħseb per esempio nies Amerikani u hekk tradizzjonalment. Dak li jiġri ġewwa fid-dar, dak huwa it-territorju tal-mara tindaħallix, jiena naf id-direzzjoni domestika ta' dak li għandu jiġri hawnhekk u d-dominanza hija tiegħi. Naħseb li r-raġel kellu ħafna aktar l-rwol ta' barra mid-dar li jinteraġixxi fid-dinja tax-xogħol, fid-dinja tan-negozju, jġib il-flus id-dar, jieħu deċiżjonijiet fuq l-investimenti, eċetera, eċetera. Naħseb dak kien il-ġismu, illum il-ġurnata ovvjament dawn inbidlu, imma qed ngħidan kollu li għax jiena nsibha very diffiċli meta jibda ħafna ħafna minn dan narrativi li ta' isma' nisa jiġu dominati u hekk jiena mexx ma' nisa li tiddomina l-ommi, intu rajt bro. Intu rajt. Sir kien iġiet ma' minn bad fl-aħħar kien iġi jgħid li għandha raġun. Plus li jena l-mara tijaj għanna l-izbaħ mara fid-dinja, pero u vera taftħob, u vera taftaħfer, u vera taftamna ħafna mdaffer, pero b'saħħeta men, b'saħħeta ġviri, mux fizikament, etnajt, mentalment, psikologikament, hija vera b'saħħeta ġtid-domina. Anzi, naħseb nużaw il-ġurġin biex nsaxħu il-ġurġin. Ma, Julian, il-bniedem intrinsikament, Julian, daktem, intrinsikament tajjeb, jew intrinsikament ħażin. Intrinsikament tajjeb. And it started with that. And issa, ma jfessix ma mx ħażin, ma jfessix ma jġiġ maqbut minn ħażen u mal-realtà oħrajn. Intrinsikament tajjeb. Kulħadd. Jista' jasal għat-tjubija, però kulħadd jista' jasal għall-atroċitajiet. Kulħadd intrinsikament tajjeb, imma jista' jasal għall-atroċitajiet kemm irid, imma intrinsikament huwa tajjeb. Sal-ħaġa ħelwa tal-Bibja meta kif irrakkuntata l-rakkont, dan rakkont li qasu bibliku biss, jiġri daw jeżisti anke l-Eġittu kien, eċċetera, li ħalaq b'newlek u ħalaq ekku, mbagħad fl-aħħar u kull darba joħloq jgħid tajjeb, ħalaq il-xemx tajjeb, ħalaq is-siġar tajjeb, ħalaq l-annimali tajjeb. Bada jħolq il-bniedem jgħid tajjeb ħafna. Hemm żmien ma jgħidx tajjeb xejn. Xilu? Hemm jumejn ma jgħidx tajjeb. Meta ssepara s-sema mill-art, meta jissepara l-baħar għandukom mill-sema mill-art u l-baħar mill-art. Ma jgħidx tajjeb, ma jgħid xejn. Imma meta jħalqa fej kollha jgħid tajjeb, meta jiġi għall-bniedem jgħid tajjeb ħafna. Xaħat għalli Alla separa s-sema mill-art u kellu jagħmel bibja sħiħa biex jerġa' jaqala. Sabija, ġutti kiet laqtitni. Kellu bżonn bibja sħiħa biex jerġa' jaqala fil-mkiet. Kien ġi Ġesu. Wis mistoqsijiet, bro. Wis mistoqsijiet. Isma' ħaniqaf. Inċedi għat-tentazzjoni li hija niskrutinizza il-moħħ ġenerus tiegħek grazzi tal-ħin tiegħek, bla dubju ma nafx domnat ta' sigħat. Kif kienet l-esperjenza li ħamsa? ħamsa u ftit. Bizni. ħamsa u daqsxejn. Min bla arloġġ ma tgħidx każ xejn ma tgħid każ. Jiena ħaggos ma rajthomx ħamsa ġifieri xorta waħda. Ma ħassewx ħamsa. Ma nidejjax niddiskuti, anzi, probably niddiskuti ħafna ma' nies li
suppost naqbel magħhom qassis oħra, eċetera. Ma tantx ħossni qatiż ma dawk, imma ma xi ħadd bħalek illi tiċċallenġjani mhux fis-sens ta' tiċċallenġjani biex tiċċallenġjani ħadd tkun argumentaw, imma fuq is-sens ta' mistoqsija li mhix is-soltu mistoqsija li teġġelni naħseb fuq livell li qatt ma ħsibt qabel u allura jiena nara bħala asset sabiħa bħala xi ħaġa kbira importanti li mmur hemmhekk. So ħadd gost ħafna, ma nafx konx nimmaġina dan kollu, assolutament ma nafx rajt kemm il-pot tiegħek ħafna ħbieb li kienu hawnhekk u studenti tiegħi li kienu skola tagħna u ġew miegħek hawnhekk ukoll segwejt ħafna. Mikiel nasab li kellu sfortunatament jitlaq għax dak raġel tal-familja. Kien vera ġifieri kien kanvasser kbir. Tal-idea li jiena u inti kollu konverzazzjoni li kienet importanti ħafna u kellu raġun. Ħaggost, ma nafx kont nimmaġina, però ma konx naf li pereżempju jkun hawn oħrajn hawnhekk, eċetera, u li ma kellix idea ta' din ħadd dan kollu, però this is beautiful creepy, qabelha u ibqa' ġib ħafna nies bis-sens imbarra, ġifieri. Jekk li tlaqqani ma' xi tnejn. Aħna kellna x-xewqa li xi darba nimxu saħdejkom, ġifieri li naqgħad grupp nġda fejkom u jkun hemm naqra ta' dibattitu miftuħ bej. Mal-istudenti jew xi ħaġa jew magħna l-patrijiet. Le, magħkom il-patrijiet ta' xtaqna nagħmilha għax għandu wieħed mill-Patreons li jafkom u konna qed nibnuha ma tant għamilna ħafna affarijiet dis-sena, kienu sentej li żviluppajna b'mod veloċi ħafna. Però hemmhekk qiegħda għandi pipeline għax s'issa ltqajt miegħek u ma' Martin u tnejn kienu żewġ taħdidiet li għenu li nikber. Ġifieri perswas li jekk dik l-opportunità tingħata wkoll il-Patreons tagħna. Naħseb li forsi għenna nies jikbru permess li speċjal il-kursitajiet tiegħi inti rnexxilek speċjal tindirizzahom li. Però jekk dak li jkun ikollu aċċess dirett naħseb hija aktar Ħasra ma rekordjajniex l-ewwel satej li għamilna flimkien ma kellhomx jaqsmu xejn ma daw. Tal-Hungry Hippie. Apparti li supposti għamilna satej, u kienu tajbin ukoll tajba ukoll ħadd kostek ħrix minn hemm wow, dik li ħaġa li kelli miegħek insomma. Ħatkun enerġetika l-affarijiet. Mela, isma' qabel ma ħalikom nixtieq nirringrazzja lill-sponsors li jgħinuna u rakkomandazzjoni tiegħi dejjem hija illi jekk tixtiequ li tgħinu dan il-podcast u l-aqwa modi huwa li tagħmlu użu minn nies li jagħtuna appoġġ. Dawn huma l-Hungry Hippie fejn iltqajna kienu l-Father, il-Browns, il-Vinja Capricci ta' Abrams waraw hekk perswas li nintefgħu hekk mal-Patreons u neħdu grok mill-Jericho. Grazzi wkoll il-Maple li fornuna bil-sourdough imma għat-tielet darba konsekuttiva John kull ma ħaż żewġ kidmiet qabel ma beda u issa se ħareġ hemm barra u ma sabx sourdough. Se jkolli nibda insakkar is-sourdough f'dak il-locker ta' warajk. U probabbli anke min jiġi miegħek. Ekku, mhux dan huwa trattament inuman. Teatru Malta, nixtieq nirringrazzjahom ukoll il-Derek Meets Apex Media, nirringrazzja lil Garmin, il-Kutriko, Cabs u il-Ferrara Casa li l-ġimgħa deħla jġibu l-istodda d-dar. Patreon.com/John Malija jekk tixtiequ tappoġġjaw dan il-proġett, tagħtu xi ħaġa sabiex tiżguraw li dawn it-tip ta' taħdidiet jistgħu ikomplu isiru bl-għajnuna tagħkom aħna nistgħu nagħmlu dan. Dak kollox minn naħa tiegħi. Grazie lili. Allora inti tiġi Dunkarm? Dunkarm, Father Karm, Patrick Karm, kollox għarajti. Dok kolla laqmijiet inkarmi għan jismini. Mela, minn għandi u minn għand Karmenu, dak kollox il-lejli tajjeb. Mela, tlaqna?